Il-lejla tajba eżis telespettaturi ta' Wan, jiena Edward Mondobello nilqakom għal din ix-xandira speċjali fjum il-votazzjoni għall-elezzjoni ta' mexxej tal-Partit Laburista. Il-votazzjoni issa hija magħluqa, l-għażla kienet bejn Robert Abela u Chris Fearn u propju issa l-iżviluppi li se jkunu anka l-attenzjoni ddur propju hawnhekk ġewwa ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Ħamrun fejn insabu propju aħna fejn se nkunu qed ngħaddulkom l-aħħar żviluppi brabta mal-att tal-voti għal din l-elezzjoni ta' mexxej tal-Partit Laburista. Se jkollna bosta diskussjonijiet dwar anka din l-elezzjoni għal mexxej tal-Partit Laburista. Se nkunu qed ngħaddulkom anka ħafna żviluppi, l-ewwel żviluppi li jibdew jaslu anka propju ftit minuti oħra fejn jibdew jaslu il-kaxxi mid-distretti differenti. Nfakkarkom din kienet elezzjoni li għalija ivvutaw il-membri kollha tal-Kongress tal-Partit Laburista aktar minn 17,500 membru. Allura minn kull distrett kien hemm post tal-votazzjoni, ħafna minnhom kienu ċentri laburisti u allura dawn se jibdew ġejjin il-kaxxi bil-voti u aħna se nkunu qed ngħaddulkom żviluppi dwar dan biex imbagħad l-attenzjoni tkompli ddur fuq is-sala ewlenija ġewwa ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista hawnhekk fil-Ħamrun fejn hemmhekk imbagħad l-affarijiet jibdew anke jiżviluppaw aktar brabta ma' din l-elezzjoni u ovvjament inkunu qed insegwu b'mod dirett l-att tal-voti. Għalhekk għandna ftit tal-ħin mhux ħażin, ġifieri din ix-xandira speċjali se tkompli anke sas-sigħat bikrin tal-ħadd filgħodu. Ibqgħu magħna tkunu tistgħu nżommukom aġġornati b'dak kollu. Iżda se mmorru għal servizz li ħejjejt dwar l-istorja ta' kif il-Partit Laburista ħatar il-mexxejja kollha li kellu tul l-istorja ta' kważi 100 sena tal-Partit Laburista. Propju dan il-Kungress għall-ewwel darba fl-istorja se jkun qed jaħtar id-9 mexxej tal-Partit Laburista u allura se nkunu qed insegwu il-mekkaniżmi differenti tul l-istorja tiegħu il-partit kif ħatar il-mexxejja kollha tal-Partit Laburista. Insegwu. Il-mexxejja tal-Partit Laburista. Tul l-istorja ta' dan il-partit li jinsab fuq l-adba li ċelebra l-100 sena mit-twaqqif tiegħu, il-partit kellu qatt ta' mexxejja. Id-9 mexxej tal-Partit Laburista ntażel bi proċess wiesa' demokratiku li sar fost il-membri tal-Kungress tal-Partit Laburista. Iżda għal snin twal mexxejja differenti intażlu bi proċessi differenti. William Savona, l-ewwel mexxej tal-Partit tal-Ħaddiema, kien il-fundatur tal-partit li twaqqaf dik li nafuha bħala il-Kamera del Lavoro. Warah ġie l-Kurunell Michael Dundon li spiċċa jmexxi l-partit wara li Savona rreżenja fl-1927. F'dik is-sena kienet saret it-tielet elezzjoni ġenerali minn mindu Malta ngħatat gvern responsabbli mill-Gvern Imperjali Ingliż u Prim Ministru kien laħaq Gerald Strickland li kien imexxi il-Partit Kostituzzjonali. F'dik l-elezzjoni Savona ma kienx ġie elett fil-Kamra tar-Rappreżentanti u Dundon sar l-ewwel mexxej tal-Partit Laburista li kien elett fil-Parlament. Dundon imwieled l-Irlanda ma damx ħafna fil-kariga u fi żminijiet ta' wara laħaq it-tabib mill-Birgu Paolo Boffa. Boffa li kien ilu fil-partit 5 snin biss ġie elett mexxej fi żminijiet diffiċli għall-partit li kien għodu sparixxa minħabba ċirkostanzi politiċi ta' dak iż-żmien. Imbagħad is-suċċessur ta' Boffa kien il-Perit Dom Mintoff li ġie elett mexxej fis-sfond tal-Split. Mintoff ġie elett mexxej f'konferenza ġenerali straordinarja mill-aktar imqanqla f'Ottubru tal-1949. Mintoff li kien deputat mexxej u deputat Prim Ministru fil-Gvern ta' Boffa kellu disgwit mal-mexxej u Prim Ministru Boffa dwar l-ultimatum li kellu jingħata lill-Gvern Ingliż dwar il-Marshall Aid li kellu jgħin lil Malta finanzjarjament wara l-ħerba li ġabet it-tieni gwerra dinjija. Mintoff kien ħass li Boffa ma kienx qiebes biżżejjed mal-Ingliżi u wara li rreżenja mill-kabinett ta' Boffa iżda baqa' deputat mexxej tal-Partit Laburista kien sejjaħ għall-Konferenza Ġenerali. Dak iż-żmien kienu nġabru l-firem meħtieġa biex tissejjaħ Konferenza Ġenerali Straordinarja li finalment għaddiet mozzjoni li ringrazzjat lil Paolo Boffa tas-servizzi tiegħu bħala mexxej, iżda ħasset li hu m'għandux jibqa' fit-tmun tal-partit. F'dik l-istess konferenza ġenerali, mozzjoni oħra li kienet tajt li Mintoff għandu jinħatar mexxej ġdid tal-Partit Laburista għaddiet b'maġġoranza komda. Dom Mintoff kompla jmexxi lill-partit sakemm fil-bidu ta' tmeninijiet għażel il-Karmenu Mifsud Bonnici bħala deputat mexxej. Fl-1982 il-Konferenza Ġenerali għażlet lil Mifsud Bonnici bħala is-suċċessur naturali ta' Mintoff biex sentejn wara Karmenu Mifsud Bonnici laħaq mexxej tal-Partit Laburista.
Din kienet it-tieni darba fl-istorja li nħatar mexxej tal-Partit Laburista meta l-partit kien fil-gvern. Wara li Karmenu Mifsud Bonnici rreżenja minn mexxej wara t-telf elettorali tal-1992, id-delegati tal-Konferenza Ġenerali għażlu lil Alfred Sant li fit-tieni round tal-elezzjoni għal mexxej kien ġab aktar voti minn Lino Spiteri li kien ikkontesta għal mexxej. Tul it-tmexxija ta' Dr. Sant saret elezzjoni oħra għal mexxej fl-2003. Oriġinarjament Dr. Sant kien wera l-intenzjoni li ma jerġax jikkontesta l-mexxej wara t-telf elettorali ta' dik is-sena. Iżda imħeġġeġ minn nies biex jibdel femtu huwa kkontesta dik l-elezzjoni għal mexxej li kienet ikkontestata wkoll minn Angelo Farrugia u John Attard Montalto. F'dik l-elezzjoni għal mexxej Dr. Sant kien ġie konfermat bħala mexxej tal-Partit Laburista. 5 snin wara huwa rreżenja immedjatament wara t-telf elettorali bi Sbrix u għal ftit xhur għad Charles Manjon bħala mexxej interim. F'Ġunju tal-2008, id-delegati tal-Konferenza Ġenerali għażlu lil Joseph Muscat bħala mexxej ġdid tal-Partit Laburista. Fl-ewwel round kien hemm 4 kandidati oħra, George Abela, Evarist Bartolo, Mary Louise Colero Preka u Michael Falzon. It-tieni round ta' dik l-elezzjoni għal mexxej saret bejn Dr. Abela u Dr. Muscat. Għalija vvutaw ftit inqas minn 9 mid-delegat u Joseph Muscat kiseb kważi 66% tal-voti mixħuta. L-elezzjoni għad-9 mexxej tal-Partit Laburista saret fost il-membri tal-Kungress tal-Partit Laburista wara li kienu delegati infushom li approvaw bidla fl-istatut tal-partit lejn l-aħħar tas-sena 2008. Fl-istorja tiegħu il-Partit Laburista kellu 3 kongressi, iżda dan huwa l-ewwel kongress li qed jaħtar mexxej ġdid tal-Partit Laburista f'eżerċizzju wiesa' demokratiku. U kif edna f'dak is-servizz dan huwa l-ewwel kongress fl-istorja tal-Partit Laburista li qiegħed jaħtar mexxej tal-Partit Laburista, kongress li propru jala għada ġewwa l-Padiljun Sportiv Raħaġġid fejn hemmhekk se jkun qed jgħaddi l-messaġġ tiegħu, l-ewwel messaġġ tiegħu il-mexxej ġdid elett tal-Partit Laburista. Allura intom li qed tarawna dawk kollha li anka jappartienu anka mal-Partit Laburista, il-poplu Malti huwa mistieden biex għada fl-4 ta' wara nofsinhar ikun ġewwa l-Padiljun Sportiv Raħaġġid biex isegwi l-ewwel messaġġ tal-mexxej elett ġdid tal-Partit Laburista. Miegħi fl-istudju jingħaqdu id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit u l-Ministru Chris Cardona, il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef, nilqakom. Sellim lek Edward, sellim lilek. U telespettaturi kollha. Anke kif qegħdin ġifieri Ġurnata ħadifija naħseb illi għamilna ħafna visits, ħafna mili. Jina personalment u Daniel dar ukoll. Dorna il-boots kollha tal-votazzjoni. Kuntent ħafna bl-andament tal-votazzjoni, kuntent li żjed bl-organizzazzjoni inkredibbli illi rnexxielkom tagħmlu Daniel it-tim tiegħek, Randolph, tim tal-Kummissjoni Elettorali, William Lewis, in-nies kollha li kienu involuti b'xi mod ieħor fil-loġistika ta' dan il-proċess. Imma ovvjament l-ikbar sodisfazzjon itwilna dawk il-laburisti li llum ipparteċipaw f'dan il-proċess demokratiku biex jiġi elett mexxej tal-Partit Laburista. Il-proċess wasal biex jagħlaq, il-votazzjoni wasal biex tagħlaq, il-kaxxi jiġu hawnhekk fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u l-att tal-voti se jsir hawnhekk matul is-sigħat li ġejjin u ftit sigħat oħra ikun magħruf il-mexxej il-ġdid tal-partit u wkoll il-Prim Ministru il-ġdid ta' dan il-pajjiż. Prim Ministru li ser jieħu f'idejh il-handover tal-Prim Ministru Joseph Muscat, tal-legat ta' Joseph Muscat, illi fl-2008 beda fi żmien jibes ħafna fejn il-Partit Laburista kien jidher jew impinġi jew deskritt bħala partit tal-oppożizzjoni, partit tal-lif, imma mbagħad bdejna bl-istaġun politiku ġdid ta' Joseph Muscat u bil-ġenerazzjoni rebbieħa, illi fil-fatt wassal biex Joseph Muscat jerbaħ 10 elezzjonijiet. L-Partit Laburista taħ kull rebħa
illi seta' jtieħ. Il-Partit Laburista rebaħ kull elezzjoni illi kellu f'dawn l-aħħar snin, mhux hekk biss, imma wkoll ta' riżultati eċċezzjonali fit-tmexxija ta' dan il-pajjiż. Għaliex illum kulħadd jaf illi qegħdin ngħixu ħafna aħjar milli konna ngħixu fi żminijiet ta' qabel il-tmexxija ta' Joseph Muscat. U dan sar b'ħafna ħidma, b'ħafna xogħol, però viżjoni kbira illi kellu Joseph Muscat li m'għandix dubju illi l-lider il-ġdid ser jibqa' jibni fuqha. Kif qed jgħid Dr. Cardona wkoll ħanitkellmu dwar l-isfond li qed issir fi anka din l-elezzjoni, pajjiż li anka għaddej minn tkabbir ekonomiku wieħed wara l-ieħor sa propju dalodu kien hemm riżultati ieħor eċċellenti mill-Aġenzija Internazzjonali ta' Fitch. Iżda Daniel, dan huwa eżerċizzju wiesa demokratiku li qed jgħaddi minnu għall-ewwel darba l-Partit Laburista wara li kien hu bħala l-pionier li introduċa dan meta id-delegati f'Konferenza Ġenerali approvaw emendi fl-istatut f'Novembru tal-2008, rridu ngħidu wkoll li dan huwa kongress u inti qed ħafna, ġifieri għada se jkollna rebbieħ wieħed li huwa il-Partit Laburista. Għada kulħadd wara l-mexxej, għada l-padiljun sportiv tarħa ġdid biex insegwu l-messaġġ tal-mexxej eletti ġdid u dan huwa rajna wkoll parteċipazzjoni wiesa għaliex se jkollna ċans imbagħad il-qudiem forsi l-Kummissjoni Elettorali tibda tgħaddina kif għalqet il-votazzjoni issa fit-8 ta' filgħaxija kemm ikunu it-turnouts kemm votaw. Iżda ġa għandna indikazzjoni pożittiva li sassatej kien hemm aktar minn 58% tal-membri li vvotaw. Ekku, fil-fat kif qed inti Edward, l-indikazzjonijiet u għalli ħajkonna turnout tajjeb u jiena dalodu ma żortx ħafna postijiet tal-votazzjoni, żort 3 postijiet u għaddejt minn qoddim oħrajn għax irid niġi hawnhekk għax kelli xogħol ieħor jistennini. U fil-fatt tara ċertu queues fil-ħin ta' filgħodu, in-nies ħasbu kmieni, eventwalment is-sitwazzjoni sateljat f'ħafna postijiet, imma fl-istess ħin jiena meta nara l-queues Edward li bdejt ngħid huwa kemm hu ħajdan il-partit. Kieku kont għaddej filgħodu jiena meħdejn iċ-ċentri Laburisti fejn qed issir il-votazzjoni u ma nara l-ħadd ngħid hemm xi ħaġa ħażina. Qed ħawaqfek nof sekonda għaliex kif qed naraw dawn huma ċifri provizorji qed jitkellmu qed jidhru eżatt min-naħa anka tal-Kummissjoni Elettorali. Qed naraw ftit aktar minn 82% ta' dawk li kienu eligibbli biex jivvotaw, fakkarkom kien hemm 17,531 u qed naraw it-turnout tilħaq għal 82.4%. Qed naraw pereżempju it-13 il-distrett li huwa id-distrett ta' Għawdex kien l-wieħed mill-Ola, fil-fatt kien l-Ola b'94%, bħalu kien hemm anka it-tieni distrett b'94% ta' dawk eligibbli biex jivvotaw membri li kienu ġej mit-tieni distrett. Ir-raba distrett ukoll fil-fatt qed naraw 93%, ġifieri prattikament anke għandek il-11 il-distrett 96, ġifieri fil-fatt kien il-11 il-distrett li qed nara hemmhekk 96%, ġifieri prattikament qed naraw ħafna minnhom overnight, ġifieri qed naraw hawnhekk u qed titkellem Daniel dwar dan huwa partit ħaj, ġifieri għandek partiċipazzjoni wiesa tal-membri kollha tal-Kungress tal-Partit Laburista. Ekku, u dija xi ħaġa sabiħa ħafna, dan huwa eżerċizzju li qed isir għall-ewwel darba. Jena mus noqgħod nikdeb li kienet sfida enormi f'daw il-ġimgħat. Kultantiva, imma sabiħa ħafna wkoll għaliex għexnija fl-imkien u ma kenniex template fuq ix nimxu Edward. Ġifieri l-unika eżerċizzju simili li sar kienet l-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Jekk kien hemm xi ħaġa li aħna ma ridna xejn bħala, kienet dik l-elezzjoni. Ġifieri mhux talli ma kellniex template li xi ħaġa minnija qabel, imma dak li sar qabel f'kuntest nazzjonali ma ridniex inħarsu leh. U sa ċertu punt kien vantaġġ għaliex għal-elezzjonijiet futuri tgħid li ħallestu di l-ewwel ma jien naħseb fil-partit. Eventwalment xi darba tasal dal-partit issa ħajkollu bażi xi studja f'dawn ix-xhur biex naraw x'mar tajjeb, x'ta sar aħjar, x'jista' jitjieb u naħseb li illum anke l-lejla stess minn ħajkun qed isegwina ħajkun qed jara il-livell ta' professjonalità li bih inħadmet din l-elezzjoni. Fi ftit ġimgħat bil-miliet u l-ewwel tas-sena fin-nofs bis-saħħa tal-ammont kbir ta' volontarji li għandu dal-partit, volontarji qalbina. Ġifieri ħajkollna anke l-mezz kif insegwu ħajkun real time dak li qed jingħad mill-counting
agents. Once li jiġi finalizzat l-att, ħajaraw immedjatament fuq l-iskrin tagħhom it-telespettaturi. U daw affarijiet li nħadmu f'dawn il-5 ġimgħat, l-informatika ta' dawn l-affarijiet. Biżejt ngħidu għandna ċifri 20 minuta biss wara li għalqet il-votazzjoni, ġifieri għalqet fit-8 sa 20 minuta wara qed narawhom hemmhekk tilajn real time 82.4% Taf xi fisser li huma ċifri wkoll provizorji. Taf xi fisser dak imma il-fatt li il-nies li qed imexxu l-elezzjonijiet fit-13 il-post madwar Malta u Għawdex, tant ħadmu b'mod organizzat matul il-ġurnata li once ġew biex jalqu, hemm kollox issetjat, kemm jgħoddu l-affarijiet u jaraw ir-rikonċiljament li jsir, kemm ivvotaw nies, kemm ma votawx nies, kemm ħarġu polos tal-vot mill-pakketti li hemm preparati, kemm fadal polos tal-vot li ma ġewx użati biex dak il-proċess jingħalaq tajjeb u jkun jistgħu jingħataw dawn iċ-ċifri. U minn hawn insellmilhom, jiġifieri inti meta għandek 13 il-post tal-votazzjoni, għandek iktar minn 40 mejda preżenti madwar il-pajjiż. Biss hemmhekk kellna ma' kull mejda 5 persuni. 3 tal-Kummissjoni, kollha tal-Kummissjoni Elettorali, ma 3 fisem il-Kummissjoni u wieħed għaż-żewġ kandidati rispettivi. Dak qed nitkellmu fuq 200 ruħ f'dik il-biċċa xogħol biss. Apparti il-kumplament tax-xogħol tal-Kummissjoni, apparti n-nies li jkunu qed jaħdmu fuq il-medja, nies bħalek li kontu qed taħdmu biex inxandru minn hawnhekk u l-kru ta' wan. Hemm ħafna xogħol semma l-William Lewis u lil Randolph ukoll Chris. Is-setup li għandna fil-sala tal-att tal-voti hija xi ħaġa li hija sabiħa ħafna, dis-sala rajta tiġi użata jiena għal ma nafx kemm il-użu differenti. Dil-ġimgħa stess kienet għal konferenza ġenerali. Illum counting hall. Ġieli saru attivitajiet oħrajn u x'naf jiena. Imma 50 ġranet, trasformazzjoni totali, hemm setup sabiħ ħafna. Sabiħ mhux sabiħ biex ikun sabiħ biss, imma prattiku wkoll biex isir ix-xogħol bl-aktar mod trasparenti, bl-aġenti tal-kandidati li jistgħu isegwu u kol bil-medja kollha preżenti li tkun magħna fis-sala segwi. Ekku, kif qed naraw hemmhekk mod dirett, qed naraw diġà bdew jaslu il-kaxxi, forsi jgħaddilna aktar dettalji Samuel Lucas li huma l-ewwel kaxxi li bdew jaslu mill-liema distrett, forsi Samuel ma nafx x'qed tismana. Insellim lek Edward qed nisimgħek sew propju wasal issa l-ewwel kaxxa waslet ġewwa ċentru Nazzjonali Laburista. Għandna l-kaxxa mill-11 il-distrett il-kaxxa mid-distrett il-11 il-wieħed mill-Mosta u ħattart propju sa' 7:09 dan kien hemm turnout ta' 64.1%. Il-votazzjoni seħħet ġewwa ċentru Nazzjonali Laburista fil-Mosta. Propju issa l-proċess li se jiskatta il-kaxxa titħalla hekk tittieħed fil-att tal-voti fejn hemmhekk ovvjament din tinfetaħ jitfgħu joħorġu l-voti jaraw li kollox sew jaraw li kollhom it-timbri jitpoġġew rashom listi li jitpoġġew f'paketti 50-50 u minn hemmhekk dan isir għal kull distrett sakemm jistennew li 13 il-distrett ta' Għawdex. U minn hemmhekk jiskatta mbagħad wara li dan il-proċess isir ukoll 13 il-distrett jibda il-proċess tal-att tal-voti. Hemmhekk propju sekwejna l-ewwel kaxxa mill-11 il-distrett fejn il-votazzjoni seħħeġ ġewwa ċentru Laburista fil-Mosta. Issa nżommukom iktar aġġornat li waslit ta' iktar distretti ġewwa iċ-ċentru Laburista. Grazzi ħafna lilek Samuel u kif konna għeddin anke hemmhekk deħlin l-ewwel kaxxi kif qalilna Samuel mill-11 il-distrett, anka l-ewwel qedtilkom li kienu ċifri provizorji. Issa din hija ċ-ċifra li qed toħroġ il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista, it-turnout f'din l-elezzjoni għal mexxej tal-Partit Laburista hija 92.5, jiġifieri hija 10% minn dak qabel kienet ċifra provizorja. Ġifieri ġa kien in-numru kien pożittiv, iċ-ċifra kienet pożittiva, issa qed naraw literalment kważi qed naraw maġġoranza kbira tal-membri eliġibbli jipparteċipaw f'din l-elezzjoni. Ir-raġuni Edward hi illi għalkemm kif qed taraw fil-statistika il-kaxxi huma rikonċiljati u allura inti hemmhekk għandek 100% 44 total vote for reconciled, il-voti ovvjament ikunu qegħdin isiru rikonċiljazzjoni tagħhom bħalissa mill-station mill-polling booths individwali u ikun hemm ir-relay ta' dik l-informazzjoni lura lill-Kummissjoni Elettorali illi tkun se tagħmel dan it-tip ta' proċess. 92.5% għalkemm ma nafx jekk hijiex provizorja jew kella definittiva, però clearly turi u tindika illi kien hemm turnout b'saħħitha immens. U allura dan ifisser illi kif jiġri f'kull proċess demokratiku meta inti għandek turnout b'saħħtu ħafna,
ifisser illi hemm parteċipazzjoni b'saħħitha ħafna, ifisser ukoll illi il-mandat illi ser jagħtu n-nies ħajkun b'saħħtu ħafna wkoll. Għaliex u l-paraguni huma odjużi u Daniel għamel referenza għal dak illi kien għamel il-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ta' Adrian Dalija u naħseb li dan ikkontrasta bi kbir ma dak li kien ġara fl-elezzjoni tal-Partit Nazzjonalista u tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Għaliex żgur ma kienx hemm dan it-turnout daqshekk b'saħħtu u żgur allura illi ma kienx jista' jiġi riaffermat il-vot b'saħħtu tal-membri fil-każ tagħhom tat-tesserati għal-mexxej ġdid. Din hija indikazzjoni illi hija tajba ħafna, hija b'saħħitha ħafna illi tina lilna l-inqas li involuti f'dan il-proċess b'mod dirett. Kuntentizza għaliex tfisser illi il-xogħol illi sar kemm mill-lat loġistiku, kemm mill-lat ta' preparazzjoni għal din il-votazzjoni ħadem għaliex ħriġna il-vot. Ħriġna n-nies biex jivvotaw. U nafu li din mhix elezzjoni għal-gvern, hija elezzjoni għal-mexxej tal-Partit Laburista, ma hija elezzjoni wkoll għal-mexxej tal-gvern, għall-Prim Ministru. U allura ovvjament ħassew din ir-responsabbiltà il-membri tagħna fi dan il-Partit Laburista illi iva illum jeżerċitaw id-dritt tagħhom tal-vot. Ekku kif qed tajt inti, Ministru, dan huwa sens wiesa demokratiku li għall-ewwel darba il-partit qed jaħtar mexxej li qiegħed Prim Ministru b'dan it-tip ta' mekkaniżmu daqshekk miftuħ, għaliex fl-istorja kien hemm darbtejn oħra fejn il-partit kien diġà fil-gvern u qed jażel mexxej. Kif konna qed naraw anke f'dawk il-filmati ġejjin b'mod dirett, bdew jaslu aktar kaxxi prattikament. Infakkarkom li t-turnout hija ta' 92.5%, prattikament kull distrett li kien hemm 13 il-distrett kważi kollha kellhom il-fuq minn 90%, għajr wieħed li kellu 89% qed naraw hemmhekk b'mod dirett il-filmati fejn il-kaxxi jerġgħu jiġu reġistrati, qed naraw il-kaxxi huma issiġillati u mbagħad minn hemmhekk jidħlu fis-sala tal-voti fejn mbagħad jibdew jinfetħu il-kaxxi biex mbagħad jibda l-proċess tal-voti. Ovvjament nistennew ukoll li l-aħħar distrett ikun naturalment it-13 distrett li jibda jasal bil-kaxxi għaliex hemmhekk ġejjin il-voti mill-lokaltajiet kollha ġewwa Għawdex. Infakkarkom ukoll li kien hemm ukoll l-advanced voting fil-fatt dik kienet propju nhar l-erba' li għadda fejn qed naraw skont anka il-grafika li għandna hawnhekk 347. Eżatt, u kulħadd ivvota. Jiġifieri hemmhekk għandek 100% ta' dawk li anka ivvotaw fil-votazzjoni bikrija li saret. Daniel, forsi nkomplu nitkellmu anka dwar dawn it-turnouts, qed nitkellmu dwar kemm huwa partit ħaj, kemm huwa partit miftuħ, ma dan grazzi wkoll għad-delegati għall-emendi li kienu saru propju f'Novembru tal-2008 biex id-delegati letteralment taw id-deċiżjoni biex tkun aktar miftuħa fost il-membri. Ġifieri inti li tkun membru tal-Partit Laburista issa għandek responsabilità, għandek ukoll ir-rwol importanti x'taqdi. Ekku. Jiena kont dari wiċċ qed inħares lejn l-iskrin. U ninsab emozjonata x'qed nara dal-proċess qed jasal fit-tmiem. U nafu kemm ħdim. U kuntent ħafna nara dit tip ta' organizzazzjoni u nara l-aġenti ġejjin jikkonsenjaw il-kaxxi, kollox kif pjanat, kollox smooth, jekk alla jrid jgħaddi. Konna l-proċess tal-counting ukoll jmur kollox kif pjanat. Nispjegaw naqra qabel ngħaddi għad-domanda tiegħek. Innu il-ħafna numri għax jidru forsi naqa' confusing. Imma dawk il-ħafna numri fil-verità hija sempliċi ħafna hemmhekk x'qed jgħidu. Kull kaxxa tirreferi biex kull fejn għandna box dak qed nirreferu għall-imwejjed. Fejn marru jivvotaw il-membri tagħna raw li huma marru ma' mejda jivvotaw. Jiġifieri kemm minn kaxxa numru wieħed jew mejda numru wieħed sa erba' dak huma l-erba' kaxxi tal-ewwel distrett. Eżatt. Iva, mbagħad nibdew mill-numru 5 sa numru 9, it-tieni distrett. Mhux kulħadd kellu erba' kaxxi, kien hemm distrett kellhom 5, kien hemm distrett kellhom 3 kaxxi. Ekku, proset. U fil-fatt dawk in-numri dawk li huma, ġifieri kemm kien hemm votanti reġistrati biex jivvotaw, kemm minnhom tefgħu il-vot u l-persentaġġ tat-turnout. Kollox hemm 44 kaxxa, illum kien hemm 42 kaxxa, għaliex it-tnejn oħra kienu tal-advanced voting. Tal-advanced voting process. U jekk wieħed jara li qed jgħid Daniel il-kaxxi b'mod individwali,
ħlief għal xi 2-3 il-total, il-percentaġġ ta' dawk illi attwalment ivvutaw u li kienu eligibli huwa aktar minn 90%. Issa addirittura għandek il-kaxxa pereżempju 36, 96%, 95%. Hemm ammont sostanzjali ta' kaxxi li anka jaqbżu waħda minnhom 97%. 36 kaxxa huma fil-fatt mill-11 il-distrett tal-Mosta li kien hemm kaxxa waħda, ġifieri il-votazzjoni sar fiċ-ċentru laburista tal-Mosta li kienet tinkludi l-Mosta u ħattar dak kien din hija sinifikanti Fil-fatt ħafna. hemmhekk hemm Meta tara issa den u naraw naqra dawk li ma vvutawx, għaliex ma vvutawx, hemm ovvjament ammont ta' nies illi jew kienu morda, jew imisifrin fit-tul u allura ma setawx japplikaw l-advance voting għax ma kienux eligibli u laqqas setgħu Jiena jivvutaw. ġevejt Issa tal-biet qalu li aħna qed naħdmu barra bħalissa nistgħu nivvotaw minn hawn. ammont ta' Tilhom nies sfortunatament le. illi jaħdmu barra, jiġifieri meta inti tagħmel dawn il-variables u ddaħħalhom fl-equation kif ħanamlu fil-ġimgħat li ġejjin meta nagħmlu analiżi Ekku. profonda ħafna tan-numri, sistemi ta' analiżi empirika għaliex hija data, ħan nirrealizzaw illi l-ammont ta' dawk li attwalment ħarġu jivvutaw huwa kważi il-massimu tiegħu. Huwa kważi 100% voting pattern fil-lokalitajiet kollha. U jiena li beda jispjega Edward huwa fuq kemm għandna nkunu rikonoxxenti u enfasizzajt fuqha fil-konferenza. Enfasizzajt fuqha l-biraħ fil-Kungress u nerġa' nenfasizza fuqha hawn. Id-delegati tal-Partit Laburista dal-poter kien esklusiv għalihom. Kien fidejhom. U kważi kienet in-norma, kienet aċċettata. Tajjeb, huma stess ivvotaw biex dal-poter jaqsmuh mal-membri. U kemm xi ħaġa sabiħa, jiena hekk naqbel li għandu jkun li l-membri jkollhom dak is-sejb b'saħħtu, tajjeb, sabiex il-mexxej ikun hemm l-akbar firxa wiesa ta' nies possibbli li għandhom interess f'dak il-partit, għandhom interess f'sens ta' ngħidilha jiena imħabba lejn dan il-partit, sabiex ikunu jistgħu jesprimu ruhom f'elezzjoni tant importanti. Il-grafika li qed naraw bdejna nsemmu l-kaxxi, il-bar chart ta' taħt tal-lemin dik hemmhekk tindika kemm hemm kaxxi f'kull distrett. U qiegħda b'mod hekk grafikament sempliċi ħafna, jew l-ewwel distrett hemm 4, tin distrett 5, tielet 4, it-tmien distrett 2, so on and so forth. U dal-iskrin mbagħad ħajkun qiegħed jinbidel jibqa' simili ma jinbidel waqt li jkun għaddej lat. U n-nies ħajkunu jistgħu jsegwu lat in real time. Ġifieri il-mument li l-Kummissjoni kollha n-numru finali minn fuq il-mejda ikkonfermat, in-nies ħajarawh mid-dar tagħhom minn dik il-kaxxa kemm ikun ġa voti Yes. kandidat u kandidat ieħor. Għalhekk hija data empirika, għalhekk hija din nitkellmu fuq l-analiżi li ħajtina dan il-possibilità għaliex meta inti tara dan ir-riżultat, alright, fl-aħħar mill-aħħar ser iwassal biex ikollok mexxej ġdid, kollok Prim Ministru ġdid. Però anka l-eżerċizzju ħajjejn lill-Partit Laburista biex ukoll jagħmel ċertu evalwazzjonijiet, jidentifika s-saħħa tiegħu f'ċertu lokalitajiet u oħrajn. Jara wkoll fejn hemm il-bżonn illi ikun hemm iżjed pereżempju attenzjoni li jkollna iżjed membri milli għandna bħalissa li nżidu il-numru tal-membership. Tagħna illi llum mhix daqshekk faċli, għax illum ovvjament kulħadd jaf illi iċ-ċentri u l-każini bidlu biex ngħidu hekk ir-rwol tradizzjonali li kellhom fi żmien u allura hemm inqas nies illi jużaw il-każini. Però l-eżerċizzju indubjament ser jgħin il-Partit Laburista biex jissaħħaħ. Biex jissaħħaħ nagħmlu ċar, 17,500 ċifra m'għandix, imma 17,500 mhuwiex riflessjoni ta' kemm għandu membri l-partit. 17,500 huma dawk il-membri jilħu l-kriterja Eżatt, li għandhom l-aħħar 5 snin imħallsa. Fil-każ taż-żgħażagħ tlieta. Imbagħad hemm ħafna iktar membri li huma miktubin ma' dan il-partit. U jekk xejn. Dawk kienu eligibbli biex jivvutaw. Ekku, dak kienu eligibbli 17,500 u. Hemmhekk qed naraw kaxxa oħra dieħla, Kalkara Xajraw. Dik hija waħda mill-lokalità li tappartieni ma' distrett. Ma' distrett numru 2 jew 3. Li daħli issa. Ekku. Ħafna nies Edward qed isaqsuna imma meta ħankunu nafu riżultat, l-indikazzjonijiet meta ħajibdew joħorġu. Kollox jiddependi issa mill-lat tal-voti.
Però irridu ngħidu illi l-kaxxi jridu jaslu hawnhekk. Hemm kaxxi hemm tlieta minnhom illi ġejjin minn Għawdex. U allura dana ma jistax isiru ħlief illi jiġu trasportati bil-vapur jiġu ċirkewa minn ċirkewa jiġu hawnhekk. Hemm element ta' ħin malli jkun hemm ir-rekonċiljazzjoni tal-voti, jibda l-att tal-voti u allura nitolbu lin-nies biex ikollhom naqra iżjed paċenzja, jistennew ftit, isegwu dan l-istazzjon għaliex ħanibqgħu flimkien miegħek u mal-istednin tiegħek nagħtu rendi kont ta' dak li qed isir u qed iseħħ minuta b'minuta u allura jkunu jistgħu japprezzaw dak li din napprezzaw aħna mid-djar tagħhom. Ekku, il-kollega tagħna Samuel Lucas ma nafx xed jismana, forsi kun jaddilna aktar dettalji rajna ħafna kaxxi deħlin differenti minn lokalitajiet differenti minn distretti fejn kien hemm il-postijiet tal-votazzjoni, forsi jaġġornana ftit ta' liema kaxxi bdew deħlin rajna il-lokalitajiet bħal Xajro Kalkara ġejjin mit-tieni u mit-tielet distrett. Samuel ma nafx xed tismana. Ekku, Edward, għaddu kemm waslu il-kaxxi mit-tieni distret, id-distret li inkorpora r-ruħula ta' Ħażabbar, Bormla, il-Birgu, l-Isla, il-Karkara u Xajra. Il-votazzjoni seħħet fit-Teatru Rialto f'Bormla u t-tieni distret kien jinkorpora kien kollox fih 5 kaxxi. Ġifieri issa għadhom kemm daħlu 5 ħalċi. Qabel li waslu it-tieni distret wasal ukoll l-ewwel distret li jinkorpora fih l-irħula tal-Ħamrun, Valletta, tal-Pjetà, il-Marsa, il-Florjana u Santa Venera fej il-votazzjoni seħħet fiċ-ċentru laburista ta' Santa Venera. Dak id-distret kien jinkludi total ta' 4 kaxxi. Ovvjament hawnhekk l-għajdut ukoll Edward qed nisimgħu nies ifaħru ħafna l-andament ta' kif seħħ il-proċess tal-votazzjoni iktar kmieni dalgħodu. Ovvjament dan wasfiq il-ħidma tal-Kummissjoni Elettorali f'dawn l-aħħar ġimgħat biex ngħidu hekk ġimgħat żmien ta' festi, imma qed nisimgħu kemm il-darba in-nies ifaħru l-proċess tal-votazzjoni u għalhekk fl-aħħar mill-aħħar it-turnout qawwi li kien hemm matul il-jum għal-votazzjoni. Naddi l-linja lura lilek, Edward. Grazzi ħafna lilek, Samuel, u rridu ngħidu wkoll li din l-elezzjoni għal mexxej tal-Partit Laburista qed issir fi sfond li l-partit jinsab b'saħħtu, l-Partit Laburista ġej ukoll minn semmejna l-10 rebħiet li ġab anka taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat. Iżda mhux il-partit biss, imma l-pajjiż għaddej ukoll b'ritmu ekonomiku b'saħħtu ħafna. Kellna proprju sa dalgħodu stess l-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Fitch tagħti rating ta' A+, dawn huma magħrufa esperti ma jħarsu lejn wiċċ ħadda mhux ħaqgħodi għax Joseph Muscat hemm mexxej jew hemm persuna oħra qed Iktar u iktar f'dan iż-żmien. Ekku, u anka irrimarkaw kemm l-istituzzjoni ta' pajjiżna huma b'saħħithom. Ġifieri din l-elezzjoni tissir anka fi sfond ta' dan kollu. Edward, kważi ħaninsa naqra il-rol tiegħi bħala deputat mexxej u nidħol fir-rwol ta' Ministru tal-Ekonomija. Indubjament illi ir-rating illi ħarġet Fitch dalgħodu tagħti saħħa akbar għal kredibilità jekk hemm bżonn naf li m'hemmx li jekk hemm bżonn lokalment. Minħabba l-fatt illi Fitch ħarġet rating ta' A+ fi żmien illi il-pajjiż għaddej minn dan il-kambjament politiku enormi. Iġifieri, Fitch qed jgħidu u bħal Fitch jaħsbu Moody's, jaħsbu Standard & Poor's, jaħsbu anke l-Kummissjoni Ewropea illi il-Gvern Malti barra li huwa b'saħħtu ħafna bħala gvern, ir-riżultati li qed jikseb huma riżultati b'saħħithom immens u tajbin immens illi jiggarantixxu serenità għal dawk l-investituri li jixtiequ jinvestu flushom f'dan il-pajjiż għaliex il-forecast tagħhom mhuwiex għal dak li ġara il-bieraħ jew xarilu jew is-sena d-dieħla, il-forecast u l-credit rating ta' kumpaniji aġenziji ta' kreditu internazzjonali isir għas-6 xhur li ġejjin. Għaliex, għax inti meta inti għandek investitur u qed jara jagħżel ġurisdizzjoni minn oħra jekk għandux jiġi Malta jew inkella jmurx ġo pajjiż ieħor fl-Unjoni Ewropea, ħajuża r-rapporti li jużaw li faslu dawn l-aġenziji ta' kreditu internazzjonali. U allura dan ifisser illi r-riżultat ta' dan il-gvern jagħtem hemm impronta u b'saħħtu. Ma ninsawx minn fejn tlaqna. L-ewwel nett irid wieħed jagħti rikonoxximent lil min ħaqqu, lil persuna, lil Prim Ministru Joseph Muscat illi bidel b'mod radikali il-mod ta' kif il-politika qiegħda ssir fi dan il-pajjiż. Li kien jibes fejn kellu jkun jibes, però ma kienx jibes man-nies, mal-poplu, mal-persuni, kien jibes mal-idejat.
u kellu il-viżjoni tiegħu u dik il-viżjoni rrid illi titwetta. U llum qegħdin inwettqu dak il-pjan tiegħu. It-tieni nett il-fatt illi l-Partit Laburista llum fil-gvern sar partit illi fih laqa lil kulħadd. Moviment. U huwa diffiċli ħafna illi kull min daħal f'dan il-moviment, f'dan il-partit, f'dan il-gvern, issa huwiex Laburist kif jien u kif Daniel mill-familja u mill-ġenerazzjonijiet. Jew inkella jekk sarx parti minn dan il-moviment f'dawn l-aħħar snin, żgur illi ser jibqa' hemmhekk għaliex konvint illi l-Partit Laburista fil-gvern jagħti riżultati tajbin, riżultati b'saħħithom. U nagħlaq bit-tielet punt. It-tielet punt hu li m'hemmx alternattiva. Għax jekk inti hawnhekk fil-pajjiż min tised tivvota jew ma tridx lill-Partit Laburista fil-gvern, il-min għandek? Il-min għandek? M'hemm ħadd. In-naħa l-oħra ma hemm ħadd, m'hemmx ideat, m'hemmx U hemm firda, element ta' firda, dejna nsemmu alla ħares nimxu mal-mudell li kellhom sentejn ilu fl-elezzjoni għal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Dik l-elezzjoni, u issa se jkollna ċans nitkellmu dwar l-elementi fej spikkat laqda f'din l-elezzjoni, ġifieri tqabbel din l-elezzjoni mal-elezzjoni li kellu l-Partit Nazzjonalista b'mod intern, dik l-elezzjoni fih dan il-Partit Nazzjonalista firditu. Imma għadha tifirdu propju sa ġurnata mqazza tal-lum. Ekku, u tidher li ħatibqa' tifirdu għaliex il-Partit Nazzjonalista illum il-ġurnata ir-relevanza politika tiegħu spiċċat għaliex? Għaliex kull ma nisimgħu il-Partit Nazzjonalista u l-kelliema tagħhom illi suppost 4 tiem oħra dawn ħajjieħdu ir-rwol ta' ministri, ta' segretarji parlamentari, ta' mexxejja ta' entitajiet, ta' CEOs. Kull ma nisimgħu huwa ħaġa waħda. Attakk kontinwu fuq Joseph Muscat, fuq il-familja tiegħu, fuq il-governanza. Attakkaw anke l-żewġ kandidati li kienu Chris Fern u Roberta Bela, min jaf għal xi ħajtlu daw it-tnejn, jiġifieri wieħed minnhom ħajkun il-mexxej tagħna u l-Prim Ministru tagħna. Però liħor ukoll ħajkollu rwol importanti fil-gvern li ser ikun hemm fix-xhur li ġejjin, u allura l-attakk ħajibqa' għaddej sfrenat, però jiena għajdli. Jew semmili, u din nipprova nħabbata bħala idea anke ma' nies li forsi mhumiex daqshekk involuti fil-politika għalkemm ovvjament interessom minħabba x-xogħol tagħhom. Idea waħda li ħarġet mill-Partit Nazzjonalista dawn l-aħħar sentejn minn wara l-elezzjoni tal-2017 illi tista' tejjeb il-kwalità tal-ħajja tagħna, il-mod ta' kif nagħmlu n-negozju, it-tip ta' edukazzjoni illi għandna għaż-żgħażagħ tagħna, għall-istudenti tagħna, is-sistema tas-saħħa fil-pajjiż. Jekk ikun hemm xi ħadd illi jindikali jew isemmili proposta waħda li hija tajba, allura jkun għamel xi ħaġa l-Partit Nazzjonalista, però ma għamel xejn. Sentejn illi ġew moħħlija fuq bickering, fuq attakki, fuq dgergir, fuq dwejja, fuq akkużi, fuq attakki fuq il-pajjiż barra minn Malta, illi kienu attakki b'saħħithom illi lilna bħala gvern iħasbuna għaliex dawn huma attakki wkoll li waslu mhux biss biex iħallu riżultat issa b'mod immedjat, imma jistgħu wkoll iħallu riżultat mhux daqshekk pożittiv fit-triq twila, però ma kienx hemm proposta waħda jiena niftakar fl-2008 meta kien ġielet Joseph Muscat mexxej tal-Partit Laburista. Wara ftit ġranet, niddubita kienu ġranet, bdejna naħdmu kulħadd fis-settur tiegħu biex nipproponulu pakkett ta' ideat, ta' proposti illi hu mbagħad ikun jista' jara bħala mexxej u dak iż-żmien bħala kap tal-Oppożizzjoni biex ikunu parti mill-proposti mhux tal-manifest elettorali ta' illi li seħħ fl-2013 imma b'mod immedjat. Jiena niftakar fl-2009, fl-2010 il-Partit Laburista mill-Oppożizzjoni kien diġà qiegħed joħroġ bi proposti konkreti ta' kif tista' tgħix aħjar. Xi ħaġa li mhux qed naraw. Irridu ngħidu wkoll għax qed insemmu lill-Partit Nazzjonalista u anka pruvaw jattakkaw, jippruvaw jitfaw anka attakki fuq din l-elezzjoni għal mexxej sal-bira stess u jaħasra rridu ngħidu wkoll li dawn kienu literalment magna ta' fake news, jiġifieri il-gideb fih dan il-Partit Nazzjonalista huwa bla limitu l-bira jgħidu li daħlu l-pulizija meta kienu l-pulizija qed jiġru wara persuna u barra. Ma nispjega n-nies kif jiġru dawn l-affarijiet. Mhux jagħmel il-Partit Nazzjonalista kif ngħixuhom aħna.
Mela jiena ġejt hawnhekk u nirċievi link fuq messaġġ ma' tħabbib tiegħi għalli hemm x'qed jiġri. U jien nara Tal-bieraħ din. tal-bieraħ il-pulizija majta fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. U n-nies jaħsbu qed tgħaddiż minn bihom. Għax jgħidlu jien qiegħed hawn, jien ma naf xejn. Tajjeb. U insomma, u dort lejn sħabi tafu xi ħaġa. But anyway, it turned out li il-pulizija kienu qed jagħmlu xogħolhom barra minn hawn, kienu f'di triq incidentalment u ddeċidew li jiffabrikaw storja li sejħu l-pulizija hawnhekk. Storja oħra il-bieraħ ġifieri, ħasbu li ħajjiddisturbawna jew itelfuna mill-focus tagħna. Storja oħra li biddilna l-codes ta' bibbien u storbju. Jiena ma nistax nifhem kif joħolmu b'daw l-istejjer. Meta aħna qegħdin hawn il-kandidati, għax daħlu kandidati fin-nofs, il-kandidati għandhom l-aġenti tagħhom, l-aġenti tagħhom ikunu kważi hawn kuljum għal xi laqgħat mal-Kummissjoni Elettorali, ikunu hawnhekk f'kull parti tal-bini. Jiġifieri ma nistax nifhem Rajnihom jaħdmu flimkien. fejn xtaqgħu flimkien mal-Kummissjoni Elettorali. Ir-risposta taf x'inhi? Ir-risposta huwa dak it-turnout, ir-risposta huwa l-mod kif hawnhekk qed naraw il-konsenjament għaddej bl-aktar mod professjonali. Ir-risposta jtielna sieħ bil-Lewis Gatt meta jispjegalna aktar fuq il-proċess elettorali, ir-risposta jarawha meta jaraw il-proċess tal-voti, u r-risposta l-appell tiegħi nagħtuha għada l-Padiljun ta' Kordin. Merħba lill-mexxejja elett tal-Partit Laburista l-ewwel diskors tiegħu fl-4 ta' nofsinhar. Ekku kif qed tajt inti Daniel antiċipana, nilqa' magħna lil Lewis Gatt b'esperjenza wiesa ħafna fuq il-proċessi elettorali, Viċi President tal-Partit Laburista qed naraw turnout qawwija ta' 92.5%. Forsi tispjegalna anke dak li qed naraw hawnhekk dawn iċ-ċifri. L-ħaġa nsellem it-telespettaturi kollha ta' Wan u l-istaff kollu u l-volontira li hawnhekk qed jgħinu fl-att tal-voti u daw kollha li għenu anke fil-proċess tal-voti. Dan huwa diġà ovvjament ħriġna bit-turnout il għaliex għandna il-figuri ta' kemm persuni minn dawk li huma eligibbli invvotaw propju fil-postijiet ta' votazzjoni rispettivi. Il-figura hija 92.5% li hija figura pjuttost qawwija. Fuq 16,000 ivvutaw, qed naraw 16,217 minn 17,531 membru li kien eligibbli. Ġifieri naħseb il-persentaġġ ta' 92.5% jitkellem waħdu, il-parċipazzjoni qawwija li hemm fost il-membri tal-Partit Laburista li parteċipaw f'din il-votazzjoni sabiex fl-aħħar mill-aħħar ikun jiġi eleġġut il-mexxej tal-Partit Laburista. Il-proċess tal-voti kif forsi qegħdin taraw diġà għandna l-proċess fejn deħlin ġewwa sala tal-voti il-kaxxi tal-voti qed tgħaddi mis-sistema fejn tgħaddi għal konsenjament l-istess sistema li nużaw f'elezzjoni ġenerali u f'elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Jgħaddu naħa tal-konsenjament nirrikonċiljaw il-kaxxa mal-chairperson u l-ACs u mbagħad tiġi ħendjata ġewwa fis-sala tal-voti. Il-proċess kif bdew jitlu l-kaxxi. Jidher mexxej diġà, jiġifieri wara ftit minuti, jiġifieri it-turnout ħareġ kważi wara ftit minuti. Kwarta u xi minuti. Ġifieri naħseb il-ħin jitkellem waħdu dwar l-effiċenza tal-persuni li parteċipaw fil-proċess elettorali kollu. Il-kaxxi huma deħlin fis-sala kif jitlu qegħdin jibdew jinfetħu sabiex issir reconciliation ta' dik il-kaxxa partikolari. Wara illi jitlu l-kaxxi kollha u jiġu rikonċiljati u mbagħad jimmorru għal proċess ta' sorting. Ovvjament bħalissa għadna fil-stadju fej deħlin il-kaxxi. Meta nispjegaw is-sorting għal benefiċċju tat-telespettaturi, ġifieri ħajkun hemm garzella għal kandidat Roberta Bela, garzella għal Chris Fern, se jkun hemm anke id-dubjużi jew invadi garzelli u ovvjament ikollok jibda s-sorting u hemmhekk jibdew ukoll iżviluppi interessanti għax inkunu nafu nibdew naraw aktar żviluppi marbuta ma' din l-elezzjoni għal mexxej tal-Partit Laburista. Importanti li qabel naslu għal dak l-istadju ikollna reconciliations Ekku, dik hija l-iktar ħaġa importanti. Tal-polos tal-votazzjoni, kaxxa, ħalli nkunu ċerti minn dak il-numru tal-polos tal-votazzjoni mixħuta fil-kaxxi rispettivi.
Grazzi ħafna lilek Lewis, Grazzi b'esperjenza vasta ħafna u wiesa f'dan il-proċess elettorali, forsi anka kumment konklusiv minn naħa tagħkom anka dwar l-għaqda li spikkata anka permezz ta' din l-elezzjoni li saħħet lill-Partit Laburista u narġa' inżid ma' dak u naċċenna fuq dak li qed inti għada ir-rebbieħ huwa il-Partit Laburista, kulħadd wara il-mexxej ġdid elett imur il-padiljun sportiv ta' Raħa ġdid fl-4 ta' wara nofsinhar. Dak kien it-tagline tiegħi ħansejjaħlu hekk f'dawn il-ġimgħat internament u esternament l-istess tagline kien kemm fil-konferenza, kemm fil-kongress, fuq il-mezzi soċjali meta komunikajt man-nies. Il-lejla għada u l-qoddim jiena rrid nara rebbieħ wieħed, il-Partit Laburista. U nitfa' responsabilità hawnhekk fuq kulħadd, jien meta nitkellem fuq laqda u anke laqda fil-Partit Nazzjonalista, jiena ma nitħakx bis-sitwazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Partit magħmul minn nies. U laqda jridu jaħdmu għaliha n-nies. U meta għandek eluf ta' nies jaħdmu flimkien, irid ikun hemm dis-sinerġija li ma taqax mis-sema. U mhijiex faċli. Imma jekk ikun hemm ir-rieda tajba ta' kulħadd u nagħmlu dak l-effort li nħarsu l-qudiem li għaddejna minn dan il-proċess wara 12 sena naħdmu ma' Joseph Muscat, bieraħ sellimnilu bl-aktar mod dinjitu sa xekk kien ħaqqu, sellimna l-legat tiegħu, issa l-legat tiegħu li huwa wkoll il-legat tagħna, jiena spjegajt il-bieraħ, dak li għamilt f'dan il-partit jiena f'daw 12 sena għamiltu ma' Joseph Muscat, il-legat tiegħu huwa l-legat tiegħi. U dak il-legat tagħna mod kollettiv issa irid jixprunana l-qoddim sabiex il-gvern ikompli imexxi l-pajjiż, il-partit ikompli jaħdem bħala partit, jgħaddim il-proċessi li għandu bżonn jgħaddim minnhom u iva nibdew naħdmu għaliex elezzjoni ġenerali oħra sentejn oħra. U l-partit irid dejjem ikun preparat kif dejjem kien sabiex meta jiġi t-test elettorali nersqu qudiem il-poplu manifest elettorali imwettaq. Manifest elettorali ġdid għal 5 snin ta' wara. U jiena m'għandix dubju li dal-partit tantu moni b'talent li jekk kollha kemm aħna nibqgħu kif aħna brieda tajba naħdmu flimkien u nħarsu l-qoddim, jiena m'għandix dubju li dal-partit fadallu ħafna snin twal sbieħ qoddiemu. Ministru, ċertament dan huwa partit li fil-gvern għandu mandat b'saħħtu. Min se jkun anke l-mexxej ġdid se jkun il-Prim Ministru li se jkompli qed iwettaq dak li qed jitkellem propju Daniel fuqu il-wedit elettorali, hemm manifest elettorali diġà wara sentejn fil-gvern, kważi sentejn fil-gvern diġà bdejna wettqu so minnu iżda Prim Ministru ġdid se jkompli jagħtwa dak il-programm elettorali. M'għandix dubju jiena li iż-żewġ kandidati sa issa għal din l-elezzjoni u Robert jew Chris għada u meta mbagħad jieħu l-ġurament ta' ħatra ta' Prim Ministru ser jibqa' dej fuq programm illi beda fl-2018 illi ser jingħalaq jew jispiċċa fl-2022 u allura irrid jaqbad ir-ritmu mill-ewwel. Jiġifieri x-xogħol illi ser ikollna issa qudiemna fix-xhur il-ġimgħat li ġejjin ħajeskal, jkun ħafna iżjed minn dak illi wieħed jistenna illi jkollu bħalissa. Għandna xi inħarsu l-qudiem. U allura bħala parti ta' dan il-partit, bħala nies illi aħna involuti fil-gvern. Għandna l-fejn inħarsu l-qudiem kif qed tgħid inti, però aktar minn hekk. Għandna l-fejn inxammlu l-kmiem iktar minn qabel issa u naraw illi dan il-programm jiġi mwettaq għalli ser iwassal biex fl-elezzjoni ġenerali li jmiss m'għandix dubju jiena illi jkunx hemm kandidat jew ieħor illi ħa il-ġurament tal-ħatra ta' Prim Ministru nhar it-tnejn li ġej ħajwassal biex il-Partit Laburista jerġa' jerbaħ l-elezzjoni konvinzjoni iktar minn qabel sentejn oħra. Jiena nirringrazzjakom, forsi xi wħud tul din ix-xandiera se nkun anke qed nerġa' nikkummenta ftit il-bieri u nirringrazzjakom tal-ħidma kbira li wettaqtu propju anke brabta ma' dan il-proċess tal-elezzjoni għal mexxej. Grazzi lilek ukoll Edward inti għamilt daw il-5 ġimgħat fixture fuq il-programmi tagħna mal-Kamra tal-Aħbarijiet kollha. Kamra tal-Aħbarijiet imexxija minn Owen Gallia, nies bħal Leander Balzan, imma anke nies oħrajn ħaddiema tal-istazzjon ta' Wan li huma il-Kamera Persons, nies li ma jidhrux il-Kamera Persons u neħħilkom tal-istazzjon ta' il-kappell Wan. kull ħin u kull mument. Ekku,
U issa se ninaqdu mal-kollega Samuel Lucas li jinsab f'parti oħra taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fejn se jkun anka qed jaġġornana bl-aħħar żviluppi rajna diversi kaxxi minn diversi distretti qed jaslu propju hawnhekk fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista biex imbagħad dawn il-kaxxi kif qalinna aktar qabel Lewis Gatt ikunu qed issir dik il-rikonċiljazzjoni fejn ikun hemm anka qed jingħaddu il-voti li kien hemm anka fil-kaxxi biex ikun hemm il-qbil u mbagħad dawn il-kaxxi jidħlu fis-sala tal-voti. Għalhekk ngħaddi l-linja lejn Samuel. Iva Edward, insellimlek minn ġdid il-proċess miexi ġmielu ġifieri. Għaddiet sija minn mindu intemmet il-proċess biex ngħidu hekk tal-votazzjoni u biżna iktar minn nofs id-distretti, propjament 7 distretti ġew bil-kaxxi tagħhom hawnhekk ġewwa ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Ftit tal-ħin ilu propjament kienu 8 id-distrett li inkorpora il-lokalitajiet ta' Ħallija, Birkirkara u Ħalbalzan li ġew bil-kaxxi tagħhom. Ftit wara biex ngħidu hekk eżatt wara kien l-10 distrett li inkorpora fih il-lokalitajiet tal-Gżira, ta' Taslima, ta' San Ġiljan u ta' Pembroke li ġew bil-kaxxi tagħhom. Kien hemm 3 kaxxi f'dan l-10 distrett u t-turnout biex ngħidu hekk issa qed naraw kemm kienet tajba ħafna tul il-ġurnata. ċentru tal-votazzjoni għall-10 distrett kien it-Teatru Orfeum fil-Gżira. Wasal ukoll it-12 il-distrett fejn sar il-votazzjoni fih saret fiċ-ċentru Laburista tan-Naxxar u kien jinkorpora wkoll il-lokalitajiet tal-Mellieħa, in-Naxxar u San Pawl il-Baħar, distrett li propju kien fih 3 kaxxi. U issa l-aħħar ħin ġifieri ġiex minuti ilu waslu wkoll il-kaxxi wasal ukoll is-6 distrett li inkorpora fih l-irħura ta' is-Siġġiewi, ta' Ħalluqa u ta' Ħalqormi. Ġifieri Edward, wasalna nofs triq il-proċess miexi ġmielu 7 distretti ġew bil-kaxxi tagħhom, jonqos issa propju 6 distretti oħra. U hawnhekk għandna l-wasla wkoll ta' 7 distrett qed narawhom il-kaxxi hawnhekk deħlin ukoll jidher li għaw n-nis deħlin għawek qed narawhom il-kaxxi tagħhom deħlin. Is-7 distrett li jinkorpora fih il-lokalitajiet ta' Ħażebbuġ, ir-Rabat, Ħaddingli, l-Imġar, l-Imtarfa u l-Baħrija fejn il-votazzjoni saret fiċ-Ċentru Laburista tar-Rabat. Propju dan id-distrett is-7 distrett jinkorpora fih 4 kaxxi ġifieri bil-voti jaslu hawnhekk ġewwa ċ-Ċentru Laburista fejn minn hawnhekk issa jisir il-proċess tal-konsenjament fejn il-kaxxi jgħaddu sabiex jittieħdu ġewwa s-sala tal-att tal-voti u minn hemmhekk jibda proċess ieħor. Il-kaxxi jibdew jinfetħu, jiġu ċċekkjati il-voti, jaraw li t-timbru kollox sew, il-voti jitqiegħdu rashom l-isfel u jitpoġġew f'pakketti ta' 50-50. Minn hemmhekk u mbagħad kif spjega wkoll is-sur Lewis Gatt, minn hemmhekk once nistennew ovvjament it-13 il-distrett ta' Għawdex li jinkorpora fih il-lokalitajiet kollha ta' Għawdex sabiex jiġu bil-kaxxi tagħhom. Ma nafx hekk għandek xi mistoqsijiet oħra Edward. Hawnhekk qed narawhom iktar deħlin, all right? Nirringrazzjak ħafna Samuel ta' dak l-aġġornament b'mod dettaljat ħafna brabta mal-waslit tal-kaxxi u din kienet elezzjoni għal mexxej tal-Partit Laburista li saret relativament anka f'temp qasir ħafna fejn irridu ngħidu li għalija kontestaw żewġ kandidati, Robert Abela u Chris Fern, u hawnhekk se nkunu qed insegwu xi spikka propju f'dawn il-kampanji rispettivi anka għal din l-elezzjoni ta' mexxej tal-Partit Laburista. Insegwu.
Rajna dawk il-filmati li jispekkaw propju anka sal-bieraħ stess fejn kien hemm il-bidu tal-Kongress tal-Partit Laburista, Chris Fern u Robert Abela, l-għażla kienet bejnietom, il-votazzjoni għalqet u minn ħina li ħor nkunu qed ngħaddulkom aktar żviluppi brabta ma' lat tal-voti li ovvjament għadu ma bedix għalissa bdew jaslu il-kaxxi nistennew aktar tard mal-ħin nkunu nistgħu ngħaddulkom aktar żviluppi. Nfakkarkom li hemmhekk qed naraw fil-fatt kif qed turina d-direzzjoni il-voti mhuwiex il-proċess ta' sorting, dak huwa proċess fejn ikun anka qed isir ir-rikonċiljazzjoni u mbagħad anka il-voti jibdew jitpoġġew f'pakketti biex mbagħad wara li jaslu l-kaxxi kollha u jsir dan il-proċess kollu mbagħad minn hemmhekk jibda is-sorting li huwa fejn nibdew naraw ċaqliqa interessanti fejn mbagħad nistennew minn ħina li ieħor riżultat li tkun qed jiddetermina min se jkun il-mexxej ġdid għal Partit Laburista. U miegħi jiena du fl-istudju issa il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista, Randolph De Battista, u d-deputat u whip tal-Grupp Parlamentari Laburista Byron Camilleri. Nilqakom hawnhekk ħafna u nirringrazzjakom tax-xogħol importanti li tagħmlu għaliex intom ukoll parti mill-amministrazzjoni tal-Partit Laburista. Randolph ħadem ukoll bisħieħ ħafna fuq din l-elezzjoni u rajna il-kampanji rispettivi imma mbagħad jiġu flimkien Robert Abela u Chris Fern anke salbiera jekk xejn din l-elezzjoni saħħet iktar Partit Laburista għaliex punt importanti ħafna l-Partit Laburista dejjem iċċelebra u manifesta bil-kbir f'dawn l-aħħar snin kienet l-għaqda. Dak kien il-punt illi wieħed mill-ikbar legati li ħalla Joseph Muscat. L-għaqda fil-Partit Laburista, l-għaqda li trid tibqa' tigwidana għal snin li ġejjin. U dik kienet kampanja karatterizzata mill-għaqda. Illum kont qed nara fuq Facebook tela ritratt sabiħ ħafna taż-żewġ timijiet tal-kandidati taħt umbrella waħda meta qabdet ix-xita u l-messaġġ kien aħna taż-żewġ kandidati ma taħt l-umbrella waħda, l-umbrella il-Partit Laburista. U dak huwa s-sentiment illi anke ħassejna l-bieraħ fil-padiljun ta' Raħal Ġdid huwa s-sentiment illi hawn illum u li kellna matul il-ġurnata. Rrid ngħid illi l-ġurnata tal-lum uriet kemm il-Partit Laburista huwa ħaj. Jekk naraw l-ammont ta' nies li ħarġu jivvutaw, irrid ngħid illi il-proċess tagħna kien ftit differenti minn tal-Partit Nazzjonalista, kien daqsxejn iktar restritt fis-sens illi fl-elezzjoni li kienu għamlu li bija tela Adrian Delija, il-membri kien ridu idumu membri sentejn. Fil-każ tagħna il-membri rridu jkunu ilhom membri tesserati tal-partit 5 snin. Allura wieħed jemmen illi wieħed jaħseb illi l-ammont ta' nies illi eligibbli jkun inqas għax trid tkun ilek 5 snin. Fil-verità, jekk naraw l-ammont ta' nies illi vvutaw, hemmhekk għandna 16,217. Dan huwa ammont ikbar minn kemm kienu vvutaw lil Adrian Delija it-tesserati tal-Partit Nazzjonalista. Dak ifisser illi b'mekkaniżmu illi huwa iktar restritt għaliex trid tkun ilek 5 snin, xorta il-Partit Laburista għaliex l-eruq tiegħu huma kbar għaliex il-massa tan-nies qiegħda wara l-Partit Laburista, xorta kellek dak l-ammont enormi ta' nies illi għażlu mhux biss il-mexxej imma wkoll il-Prim Ministru u qed nissettjaw l-standards. Illum it-telespettaturi l-lejla matul dan il-lejl se jkunu qegħdin għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna ikunu qed isegwu l-att tal-voti b'mod diġitali hawnhekk fuq it-televiżjoni tagħhom real time. Qatt fl-ebda elezzjoni f'Malta kemm interna ta' partit kif ukoll waħda nazzjonali qatt ma rajna dil ħaġa. Illum bis-sistema li għandna se nkunu qed narawha. U illum għalhekk emozzjonanti għaliex dan ix-xogħol kollu li sar mill-volontiera, mill-ħaddiema tagħna fi żmien daqshekk delikat u diffiċli tal-miliet. U ristrett. U fi żmien daqshekk qasir illum qed naraw u ħanaraw il-frott tiegħu matul dan il-lejl. Ekku kif qed jgħidilna Randolph, aktar tard meta mbagħad jibda il-proċess ta' sorting, hawnhekk warajja fuq l-iskrin se tkunu qed taraw il-kaxxi rispettivi b'kollox hemm 44 kaxxa, żewġ kaxxi infakkarkom in-numru 43 u n-numru 44 huma kaxxi li kienu għal votazzjoni bikrija dawk li ivvotaw propju fil-jum tal-erba' u mbagħad il-kaxxi l-oħra 42 kaxxa li ħafna minnhom ukoll bdew jaslu
kaxxa, per eżempju, minn numru 1 sa numru 4, dawk huma il-kaxxi tal-ewwel distret, kif konna qed naraw hawnhekk l-ewwel distret fih 4 kaxxi, tieni distret fih 5 kaxxi, għandek pereżempju distret minnhom il-11 distret hemm kaxxa waħda, allura ħanibdew naraw il-kaxxi u naraw in-numri tal-voti maduda flimkien u kull kandidat kemm ikun kiseb voti, ġifieri se tkun kif qed jgħidilkom il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista real time actually se tkunu tistgħu issegwu dan kollu anka fis-sigħat li ġejjin f'din ix-xandira speċjali qed kif qed ngħidilkom qed nismgħu wkoll li tkompli anka fis-sigħat bikrin ta' filgħodu. Byron, irridu ngħidu wkoll inti il-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista se jkollna mexxej ġdid, il-mexxej se jkun anka il-kap tal-Gvern se jkun il-Prim Ministru, grupp parlamentari li tajb li ngħidu li dejjem spikkat laqda anka taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat u wieħed għandu għal xi ħares il qudiem li din laqda tkompli tixxettel anka taħt it-tmexxija ta' mexxej ġdid u Prim Ministru ġdid. Jiena m'għandi l-ebda dubju illi minn għada minn dal-lejl illi jekk kif issa ser il-Partit Laburista ser ikollu mexxej ġdid. Il-Grupp Parlamentari tal-Partit Laburista ser nkunu kollha wara l-mexxej ġdid tal-Partit Laburista. L-istess mod kif konna wara Joseph Muscat. Kulħadd kellu dritt tal-opinjoni tiegħu. Kull wieħed u waħda minna llum għandna nivvutaw. Ħadd ma vvota wieħed bħal ieħor, min għażel Robert, min għażel Chris. Imma minn għada l-4 ta' nofsinhar għandna il-laqgħa tal-Kungress li ħajindirizza l-ewwel darba l-mexxej ġdid. Minn dal-lejla kif ser nkunu nafu min hu l-mexxej, il-lealtà assoluta tagħna ser tkun wara dak il-mexxej. B'rispett totali lejn min kellu opinjoni diversa, kulħadd kellu dritt tal-opinjoni tiegħu, iżda m'għandi l-ebda dubju jien illi l-lealtà tagħna kollha ser tmur wara l-mexxej ġdid tal-Partit Laburista. U dan rejnieh anke fl-aħħar ġimgħat xhur u snin illi anke jenna fil-Gvern. Li forsi ħadd ieħor dejjem tistaġeb kif aħna daqshekk maqudin. U l-mistoqsija kienet tkun intom kif m'intomx bħalna. Aħna mmorru fl-laqgħat fl-oppożizzjoni u nitqatlu. Aħna mmorru fl-laqgħat fl-oppożizzjoni u noffendu xulxin għaliex hekk kienu jagħmlu. Narawhom fil-Parlament qudiemna anke fi żmien l-aħħar ġimgħat illi kien hemm xi problemi illi jajru żibel il-xulxin. U aħna grupp maqud tal-Partit Laburista minkejja d-diffikultajiet li kellna qudiemna, minkejja l-laqgħat twal li kellna bejnietna, diskussjonijiet twal li kellna bejnietna, dejjem saru b'rispett sieħ lejn xulxin. Kienu jistaġbu għax ħadna selfies fil-Parlament fl-aħħar seduta ta' Joseph Muscat, għaliex dak huwa s-sens li għandna ġofina ta' ħbiberija lejn xulxin, lejn wieħed u ieħor. Aħna kollegi ta' xulxin fil-Partit Laburista, kollegi ta' xulxin fil-Parlament Malti. U hekk inqisu lil xulxin u hekk il-mod kif naħsbu. Hija mentalità li daħlet fina fl-aħħar snin, sabiex ngħidu kollox, mentalità li daħal fina Joseph Muscat. U jiena konvintissimu illi dik il-mentalità mhix qed tinbidel, dik il-mentalità ħad tibqa' għaddejja. Dik il-mentalità ħad tkompli anke b'mexxej ġdid tal-Partit Laburista li nista' ngħidlu u minnu li ħajkun jsib il-lealtà assoluta tiegħi u minnu u l-istess konvint tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Laburista. Ħanejt xi ħaġa, l-bieraħ ħafna minn tal-Grupp Parlamentari ltqajna wara numru ta' jiem ma niltaqgħux għaliex fl-aħħar jiem ma kienx hemm għalfejn jiltaqa' Grupp Parlamentari issa ovvjament jerġa' jibda jiltaqa' minn nhar it-tnejn li ġej taħt mexxej ġdid tal-Grupp Parlamentari tal-Laburista. U kellna ċans li ndiskutu bejnietna. U l-kelma ta' kulħadd, kull wieħed u waħda minnha meta niddiskutu bejnietna anke formalment, kienet li minkejja li kull wieħed u waħda minnha għandu l-preferenza tiegħu, minn nhar it-tnejn gazdawn sabiex ngħidlek ħadd ieħor għal ġol ħajt, imma aħna gazdawn wara l-mexxej ġdid tal-Partit Laburista. Għaliex dak huwa jixtaqlu dan il-partit, dak huwa dak li jixtaqilhom is-16,000 persuna li llum ħassew jeħtieġa li joħorġu jivvutaw. Dak huma dak li jixtaqilhom li vvutaw fl-2017 għal dan il-manifest tal-aqwa żmien sabiex pajjiżna jkompli jara l-bidla. U dak li ser nagħmlu aħna, ser nimxu kollha wara l-mexxej ġdid, ser inkomplu nġibu l-bidla f'pajjiżna, ser inkomplu nimplementaw dak il-manifest u ser nerġgħu naraw rebħiet oħrajn. Għaliex dak huwa dak li jridu nagħmlu anke dawk is-16,200 ruħi li llum mar jivvotaw, dak kollha li għandhom għal qalbhom l-attivisti kbar bħalna li kull wieħed u waħda minnhom illum rajna anke l-volontiera tagħna tal-Partit Laburista tara għall-kbira tagħhom, iriduna nkomplu nġibu l-bidla, iriduna nkomplu nġibu s-suċċessi, iriduna nkomplu niċċelebraw b'rebħiet kbar għall-Partit Laburista.
Ekku, Randolph, u kif qed jgħid Byron, hemm sens anka ta' responsabilità fost il-grupp parlamentari, fost id-deputati, is-segretarji parlamentari u l-ministri, qed naraw hemmhekk li votaw 16,217. Hemm ċertu sens ta' responsabilità, daw in-nies għandhom vuċi, qed iwasslu vuċi u allura rridu nirrispettaw dik il-vuċi biex issa inkomplu middu għonqna għax-xogħol propju anka jekk minn nhar it-tnejn li ġej flimkien mal-mexxej ġdid u Prim Ministru ġdid, imma anke għandek persuni oħrajn qed jarawha b'interess, qed iħarsu b'interess lejn din l-elezzjoni anke minn barra ma' ċittadini differenti li jirrikonoxxu li Gvern Laburista qed joħloq il-ġid qabel mal-Ministru Chris Cardona konnet nitkellmu anka li din l-elezzjoni propju f'dan il-jum ħareġ ċertifikat ieħor pożittiv eċċellenti mill-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Fitch. Allura hemm sens ta' rieda qawwija biex inkomplu naħdmu wara il-mexxej ġdid. U rridu ngħidu wkoll f'parentesi żgħira li ż-żewġ kandidati it-tnejn li huma anka tul il-kampanja it-tnejn qalwa smajni anka propju nhar il-ħadd fid-dibattitu u anka f'diskussjoni oħrajn li huma se jkun qed jaraw ir-rwol għal xulxin. Min ikun elett min se jkollu l-fiduċja tal-membri, allura dawn it-tnejn ukoll lesti li jaħdmu anka flimkien. U dik hija importanti ħafna, dak huwa l-messaġġ. Jien ngħid, l-ewwel ftit sigħat ta' mexxej ġdid u l-messaġġi li jibgħat il-mexxej ġdid fl-ewwel ftit sigħat se jkunu strumentali għall-futur. U diġà rajna u dak jawgura tajjeb fil-kampanja għaliex kif għad tajjeb inti it-tnejn li huma diġà urew illi se jkunu qed jaħdmu flimkien u rew illi se jagħmlu lil Partit Laburista partit iktar maqut u iktar miftuħ. Jiena ngħid għandna obbligu lejn l-attivisti tagħna illi fil-ġimgħat li għaddew iltqajna ma' ħafna attivisti. Attivisti illi ovvjament kull elezzjoni tal-mexxej iġġib l-emozzjonijiet. U iltqajna ma' ħafna attivisti bidmuħ fajnejhom. Imma ħanibqgħu maqudin u ġenwinament jistaqsuha. U hemmhekk tara kemm iħobbu lill-partit, ġenwinament. U aħna għandna obbligu lejn dawn in-nies, imma wkoll għandna obbligu bħala partit fil-gvern illi inkomplu inwettqu il-mandat elettorali tagħna, inkomplu nwettqu il-programm elettorali tagħna, illi ovvjament iż-żewġ kandidati kellhom l-idejat tagħhom u esprimewhom, però il-bażi tagħna hija il-programm elettorali tal-2017 illi eleġina fuq il-poplu u dak għandna obbligu li nwettquh u li nkomplu nwettqu l-ġid. Għaliex il-lejla forsi qed jarawna nies illi ma jappartjenux lejn il-Partit Laburista. Illi ma votawx l-elezzjoni u forsi laqas biss ivvutawna fl-2017. Imma qed iħarsu lejn dan il-proċess illi qed nagħmlu llum għaliex jgħidu isma' dan huwa mument storiku għal pajjiżna għaliex qed jintgħażel Prim Ministru ġdid. U allura dak is-sit ta' negozju li qed jarana, jew dik il-pensjonanta li qed tarana, li forsi ma tivvutax il-Partit Laburista, aħna għandna obbligu lejha wkoll illi naraw illi lil pajjiż inkomplu mmexxuh fi stabbiltà imma f'tama illi l-ġejjieni ħajkun iva aħjar anke aħjar minn issa. Bħalissa qegħdin ngħixu fi żminijiet ta' ekonomija b'saħħitha, fi żminijiet fejn qed nibqgħu naraw ċertifikat wara ieħor, imma kif anke qalilna l-Prim Ministru l-biera l-aqwa żmien għad fadallu ħafna u ħafna iktar biex jintemm. U aħna insemmu aġenziji ta' kreditu, din il-ġimgħa kien hemm anke aħbar ġifieri mhumiex biss l-aġenziji ta' kreditu internazzjonali huma importanti, imma anke meta qed hemm il-kejl li jinżel anke fih dan is-soċjetà kellek anke li f'Novembru f'dak ix-xahar li anke kien hemm irridu nirrimarkaw li kien hemm żviluppi fil-pajjiż għaddejjin, il-beħ anke fost il-ħwienet żdied ukoll, ġifieri dawn huma l-affarijiet li l-familji Maltin u Għawċin jirrikonoxxu u qed iħossu allura bħala Partit Laburista nħossu l-obbligu li aħna dik il-vuċi li qed titwassal mill-membri u mbagħad tiġi msarfa faqda ta' kontinwità fost min se jkun anka il-mexxej ġdid tal-Partit Laburista eventwalment anka se jkun Prim Ministru. Iżda kellna wkoll żewġ kandidati, kandidatura b'saħħitha, jiġifieri bost osservaturi politiċi jitkellmu wkoll kemm il-Partit Nazzjonalista u rridu nitkellmu fuq il-Partit Nazzjonalista għaliex huwa l-oppożizzjoni hija l-alternattiva li suppost hemm fil-pajjiż għandu għax xjajr għaliex kellna żewġ kandidati li l-Partit Laburista tista' tgħid huwa moni talent enormi. Byron. Jien hemm żewġ punti nixtieq insemmi.
il-validità u it-tajjeb ħafna li għandhom iż-żewġ kandidati li hemm tmexxija tal-Partit Laburista u anke l-mod kif tmexxiet l-elezzjoni fih dan il-Partit Laburista. Ħanibda bil-kandidati infushom. Ħadd ieħor joħlom li jkollhom qar wieħed jew qar 3 kwarti ta' wieħed ta' minn dawn illi kellna aħna, aħseb wara jkollok 2 bħal dawn. Dik hija r-realtà għaliex kemm Chris Fern u kemm Roberta Vela huma validissimi. ħafna nies kellhom dilemma. Ekku. huwa sabiħ ukoll. Sallum stess, jiena rajt nies, sallum stess, diħlin jivvotaw u jgħidu jiena għandi ma ddeċidejx f'ħana nivvota u kienet ġenwina, ħsieb ġenwin tara daw il-membri tagħna li l-hom membri ħadd pjaċir l-lum Għax jgħidulek it-tnejn tajbin. kemm ilek membru, kien hemm minnu jgħidlek li membru 40 sena, jien li membru 50 sena fil-partit. U diħlin fil-partit u diħlin jivvotaw, għamilt ħafna ħin fejn il-votazzjoni tar-Raba Distret u diħlin jivvotaw jgħidulek għadni ma ddeċidejx ma ħanivvota, għandi dilemma qawwija għaliex tant kienu validi Roberta Bela u Chris Fern. U nifhimhom għaliex meta tħares lejn daw iż-żewġ persuni, lejn daw iż-żewġ politiċi, bit-tajjeb kollu tagħhom, bl-esperjenza kollu tagħhom, bl-input li taw lill-Partit Laburista fl-aħħar snin, wieħed seta' jara żewġ kandidati validissimi sabiex it-triq tajba ħafna li għadna kif semmejna, kif semma Randolph, kif semmejt inti fl-aħħar snin tkompli għaddejja l-qudiem. Walla tant kien hemm dilemma ġenwina ta' ħafna nies. Però mbagħad il-mod kif tmexxiet l-elezzjoni. Din l-elezzjoni fil-waqt li konna nafu li ġejja, ir-realtà hija anke kif qal il-Prim Ministru l-bieraħ illi ma konniex qed nippjanawha f'dan iż-żmien. Iżda ċirkostanzi ġabu illi kien hemm deċiżjonijiet u ttieħdet id-deċiżjoni li l-elezzjoni ssir issa. Ħanejt xi ħaġa ftit qatt forsi qaluha, meta fil-bidu sirna nafu li ħajkun hemm din l-elezzjoni u kemm deċiżjonijiet li ttieħdu. L-ewwel inkwiet ta' Randolph ta' Daniel speċjalment għaliex huwa l-President tal-Partit Laburista, kif ser nagħmlu elezzjoni f'dan iż-żmien. Kif ser nagħmlu elezzjoni tajba, għaliex kull wieħed u waħda minna ħarisna li anke l-Partit Nazzjonalista u rajna kemm għafġu fl-elezzjoni biex ħatru mexxej, rajna kemm kien hemm allegazzjonijiet u nies illi dew jgħidu għax jinħadu lill-vot u għax jien hekk. Rajna x'tip ta' elezzjoni kien hemm, dak il-ġlied kollu illi għadhom sal-lum maqsumin mhux f'żewġ fazzjonijiet imma fil-biċċa. U allura daw il-persuni u aħna kollha li nħobbu l-Partit Laburista illi nafu li hemm għajnej id-dinja fuqna għaliex mhux biss qed nażlu mexxej tal-Partit Laburista, iżda qed nażlu Prim Ministru. Ovvjament ridna li nagħmlu biċċa xogħol tajba. U f'dan il-ftit żmien qasir ta' ftit ġimgħat ara xaw illum. Jiena dħalt hawnhekk illum impressjonat, jiena bħala web ta' grupp parlamentari ma tantx kelli involviment fl-elezzjoni bħal Randolph, bħal Daniel u bħal diversi uffiċjali oħra tal-Partit Laburista, kummissjoni elettorali speċjalment. U dħalt hawn ġew tibqa' impressjonat bil-organizzazzjoni li hawn, tara dak l-iskrin li ġewwa xi ħaġa li għadna noħolmu li konna f'elezzjoni U ġenerali. anki l-element ta' sigurtà kif tidħol il-kaxxi jidħlu jiġifier. Jiena wasaltaw blatek bil-kemm rridu jħallu nidħol għax kellem ġbara minn hawn ġew. Ngħidu li elezzjoni għandek numru ta' media, anke media barranin li qed isegwu għaliex ovvjament hemm ħatra wkoll ta' Prim Ministru ġdid. Ekku għax fl-aħħar żmien anke kellim request mill-BBC pereżempju biex nagħtuhom ċertu kummenti u diversi media oħrajn barranija li bdiet titlob illi ċertu kummenti għax għandhom interess ġenwin f'Malta għaliex dal-pajjiż illi tant ra suċċess fl-aħħar żmien da mhux pajjiż illi qiegħed fil-qiegħ tal-lista, dan huwa l-pajjiż tal-A+. Dan huwa l-pajjiż illi f'diversi listi tal-Unjoni Ewropea naraw pajjiżna fuq quddiem u wiex il-qasam tax-xogħol, u wiex il-qasam tal-ekonomija, it-tkabbir ekonomiku, u wiex il-qasam ta' diversi jiena fil-persuni b'diżabilità fid-dinja tax-xogħol. Aħna urejna l-Ewropa kif nimxu l-qudiem. U allura meta jħarsu lejn Malta jaraw kif jitalmu minn Malta u din l-elezzjoni se jisservi hekk. Din l-elezzjoni li qed issir bit-trasparenza kbira, din l-elezzjoni li saret f'ambjent mhux ta' ġlied bħal ħadd ieħor, imma f'ambjent ta' il-koll familja laburista li għandna l-interessi tal-pajjiż u tal-partit kull wieħed waħda minna u allura minn għada wara l-mexxej il-ġdid tal-Partit Laburista u jiena konvint li għal darb'oħra l-Partit Laburista qed juri lil kulħadd kif għandhom isiru l-affarijiet. Ekku qabel indur fuq Randolph hemmhekk qed naraw permezz tad-direzzjoni konna qed naraw is-sala tal-voti fis-sala ewlenija taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fejn hemmhekk qed naraw il-kaxxi li bdew jaslu u anka bdew jinfetħu u il-voti qegħdin il-polozz tal-voti qegħdin wiċċhom l-isfel fejn
isiru f'pakketti biex imbagħad wara li jiġu l-kaxxi kollha wara li jgħaddi dan il-proċess kollu li ovvjament jieħu xi ftit tal-ħin u mbagħad jibda l-iktar proċess tant mistenni. Il-proċess tas-sorting fejn nibdew naraw il-voti jinxteħtu fil-garżelli rispettivi tal-kandidati, kun hemm xi voti li forsi jkunu markati dobbjużi li mbagħad jiġu anka analizzati b'mod rigoruż mill-Kummissjoni Elettorali mmexxija anka minn Dean Healey u allura dan huwa proċess li qed joftit tal-ħin iżda għal aktar dettalji biex jaġġornana b'dak kollu li qed isir ninaqdu f'parti oħra taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista mal-kollega Samuel Lucas. Samuel, fidejk. Edward, nsellmilek mill-ġdid, 12 il-distrett waslu, il-kaxxi tagħhom waslu ġewwa ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. L-ewwel li ma wasal kien ir-raba' distrett tal-Fgura li sar il-votazzjoni fiċ-Ċentru Nazzjonali fil-Fgura, l-irħula li jinkorpora dak id-distrett kienu l-Fgura, Ħaltarxin, Raħal Ġdid, il-Gudja u Santa Luċija. Eżatt warajh wasal ukoll il-5 distrett, id-distrett li jinkorpora fih l-irħula taż-Żurriq, Birzebbuġa, Ħalsafi, il-Rendi, Ħalkirkop u l-Imqabba. U l-aħħar wieħed li wasal propju 12 il-distrett biex ngħidu hekk li wasal ġewwa ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista kien dak taż-Żejtun, Ħalaxaq, Marsa Skala u Marsa Xlokk. Il-votazzjoni dak hemmhekk seħħet ġewwa ċ-Ċentru Laburista taż-Żejtun u dak id-distrett kien jinvolvi 4 kaxxi. Issa Edward ovvjament l-istennija għat 13 il-distrett, mhix sorpriża d-distrett li minn Għawdex li jinkorpora fih l-irħula kollha Awċin ovvjament l-iktar wieħed li dan biex ngħidu hekk ovvjament issa l-istennija tkun fuq dak id-distrett. Biex ngħidu hekk fin-sala tal-voti il-kaxxi infetħu 12 id-distrett l-oħra infetħu jitqasmu f'pakketti ta' 50 ġew iċċekkjati t-timbri tagħhom u mhix ovvjament skont ir-regoli u issa nistennew ovvjament it-13 il-distrett li nkorpora fih ir-irħula kollha Awċin. Grazzi ħafna lilek Samuel, kif smajna lil Samuel jgħidilna prattikament waslu il-kaxxi kollha mid-distretti fadal biss l-aħħar distrett, it-13 il-distrett kif inhu mistenni il-kaxxi jridu jaqsmu il-fliku kieku forsi kellna diġà il-mina se ssir ukoll hemmhekk forsi kienu jaslu naqra iktar malajra. Allura prattikament fadal l-aħħar 3 kaxxi, ġifieri b'kollox għandna 44 kaxxa. Żewġ kaxxi minnhom kienu tal-advance voting ta' nhar l-erba' u llum kien hemm 42 kaxxa. U allura fadal kaxxa numru 40 li hemmhekk 41 u 42. Dawn huma t-tliet kaxxi li jiġbru fihom il-13 il-distrett allura huma il-lokaltajiet kollha ta' Għawdex qed naraw pereżempju 42 kaxxa ivvutaw fiha 98%. Dik hija tixbor fiha numru ta' lokaltajiet fit-13 il-distrett, jiġifieri numru ta' lokaltajiet Awċin. Rajna biex ngħidu hekk Randolph pjuttost proċess anke mexxej, ġifieri it-turnout ħareġ literalment ftit minuti wara, ġifieri il-Kummissjoni Elettorali ħarġet it-turnout ta' 92.5%, l-organizzazzjoni kif kien qed jirrimarka għaliha Bajrin hija waħda enormi, hija kbira u kollox jidher li miexi anka ħarir. Fil-fatt x'imbdejna dal-għodu nibdew lejja l-ewwel sija kollox sew, ma ġara xejn, it-tieni sija kollox sew, it-tielet sija u issa qegħdin għalqu l-votazzjonijiet, kollox mexa sew, bdew jaslu l-kaxxi u sissa l-affarijiet mixin sew konvint li ħajibqgħu għaddejjin b'dan ir-ritmu għaliex l-organizzazzjoni hija impeccabbli. Rid nirringrazzja l-ammont kbir ta' volontiera li kienu involuti, mmexxija mill-amministrazzjoni u mill-Kummissjoni Elettorali, rid nirringrazzja ħafna lil dawk in-nies li diġà batulna jirringrazzjawna ta' dal-proċess. Ġifieri bqajt imbella ħien. In-nies imorru jivvutaw mbagħad jiġu jibatulna isma' kollox kien sew, l-affarijiet imxew kif wieħed jistenna u bi professjonalità kbira. Aħna dejjem fil-Partit Laburista l-elezzjonijiet interni di xi ħaġa interessanti, xi ħaġa li ġew falzon mill-Kummissjoni Elettorali iħobb isemmi. Bħala Partit Laburista dejjem konna pass iktar il-qudiem fil-proċessi elettorali interni tiegħu. Pereżempju, kien il-Partit Laburista illi kien introduċa għall-ewwel darba ir-ritratt ta' kandidat fuq il-polza tal-vot. F'elezzjoni interna tal-Eżekuttiv
Is-sena l-oħra rajni għall-ewwel darba fuq livell nazzjonali fl-elezzjoni tal-MPs. Jiġifieri dawn huma affarijiet. Ġifieri anka l-Partit Laburista huwa modell għal proċess anka nazzjonali. Bla dubju, u dak li qed nagħmlu llum u propju anke bis-sistema li għandna hekk hija xi ħaġa li qed nkomplu nollu l-istandard u semma Byron fuq l-organizzazzjoni swit ħafna flus ukoll, ġifieri, ma nistax inkun qiegħed hawn. Ma nistax inkun qiegħed hawn. Fil-fatt, wieħed mill-iktar persuni li kelli xi ngħid miegħu f'dan ix-xahar kien il-kuġin tiegħi William Lewis illi tant huwa perfezzjonist illi kull sija jiġi jgħidli isma' ħanżid xi ħaġa, ħanżid oħra sal-lum stess. 1000 euro tiswa imma biex naraw li l-affarijiet jimxu sew u irrid minn qalbi nirringrazzja lilu lill-ħbieb kollha sirna familja waħda illi għexna f'dan ix-xahar irrid insemmi. Propju fi New Year's Day. New Year's Day hawnhekk kien hawn in-nies jaħdmu. Ma tokki ta' nofs il-lejl bejn l-aħħar ta' sena u l-bidu. Jiena ġifieri di semmejta propju nhar it-tlieta fl-istat ta' fatt meta ġew Falzon baqa' hawnhekk għaliex kien propju sal-aħħar tas-sena li jista' inti tiġi tirregolarizza ruħek ukoll jew tirreġistra l-early voting. New Year's Day filgħodu ġejtaw u kien hawn xi ħaddiema bil-pastizzi u il-persuna li jħossib il-membership Stephen għalli bat messaġġ il-Vince qed jien jagħtaw. Kwarta wara ġi, Vince huwa volontier illi qatta xahar sħiħ hawnhekk jgħinna bħal ħafna oħrajn, imma qed insemmi din l-istorja żgħira biex turi il-commitment ta' dawn in-nies illi anke fi New Year's Day bat irċevejt messaġġ kwarta wara kontaw biex niġi ngħin lill-Partit Laburista. Ħansemmi l-aħħar ħaġa. Xi ħaġa li wkoll swit ħafna flus imma li kienet importanti u essenzjali għal din l-elezzjoni. Is-sistema ġdida ta' membership illi daħalna s-sena l-oħra illi bidlet kollox. U kienet kruċjali għal dan il-proċess. Kienet kruċjalissima illi minn issa l-qudiem il-Partit Laburista għandu sistema ta' membership illi with a touch of a button inti għandek l-informazzjoni kollha miġbura u b'din is-sistema tista' tagħmel ħafna affarijiet. U b'dik is-sistema stajna nagħmlu din l-elezzjoni. Għaliex l-introduzzjoni ta' elezzjoni għal mexxej mifruxa fuq il-membri hija xi ħaġa pjuttost ġdida għal-politika Maltija, konna introduċejnija aħna fl-2008-2009. Imma allura s-sistemi tagħna kienu għadhom iggerjati għal elezzjoni bejn id-delegati tmiem mitruħ. U allura biex tagħmel l-istep għal bejn tmiem mitruħ għal 17,000 persuna bil-fors tbiddel l-affarijiet. U dik kienet sistema li għamlet il-ħajja ta' Stephen ħafna iktar faċli u ta' Joe u ta' l-kollegi kollha fl-uffiċċju tal-membership, imma l-ħajja tagħna kollha. Rid nirringrazzja minn qalbi lil ħaddiema kollha, lil volunteera kollha tal-partit u tal-wan u ta' kull min kien involut biex stajna nagħmlu din l-elezzjoni. Qabel ma nkomplu bil-diskussjoni nfakkarkom li propju il-Kungress tal-Partit Laburista jagħlaq propju għada fl-4 ta' wara nofsinhar kulħadd għal padiljun sportiv ta' Raħa Ġdid biex insegwu l-ewwel diskors tal-mexxej elett ġdid tal-Partit Laburista li anke eventwalment se jkun anke qed jieħu l-ġurament ta' Prim Ministru Singh. Illum kienet jum il-votazzjoni ewlenija mit-8 ta' filgħodu sa 8 ta' filgħaxija. Se nkunu qed insegwu f'dan il-servizz literalment qasir ħafna li jiġbor il-highlights kollha l-aħjar siltiet minn din il-ġurnata fejn kellek anka li żewġ kandidati jivvotaw kmieni filgħodu u mbagħad anka għal ħabta ta' l-10 ta' filgħodu il-mexxej Laburista Joseph Muscat u Prim Ministru ta' Malta mar jixħed il-vot tiegħu ġewwa ċ-ċentru Laburista tan-Naxxar. Rajna wkoll in-nies imorru jivvotaw bih ġarhom, l-ewwel sinjal propju anke meta ħarġet it-turnout kemm ivvotaw nies satejn diġà kien indikatur b'saħħtu għaliex kien hemm aktar minn nofs 58.3% ta' dawk huma eligibbli kienu diġà marru jivvotaw sa satejn nofsinhar, allura hemmhekk diġà kellek indikatur b'saħħtu l-ewwel sinjal li din se tkun elezzjoni fejn se tara parteċipazzjoni wiesa ħafna tal-membri eligibbli u ovvjament issa għandna ċ-ċifra min-naħa
kummissjoni elettorali fih dan il-Partit Laburista ta' 92.5%. Iżda ħansegwu dan is-servizz b'siltiet mill-jum il-votazzjoni għall-elezzjoni ta' mexxej tal-Partit Laburista u niġulaw hawnhekk lura b'aktar żviluppi. L-aħjar siltiet minn jum il-votazzjoni għall-elezzjoni ta' mexxej tal-Partit Laburista, elezzjoni li anka se tkun qed tagħżel Prim Ministru ġdid ta' Malta. L-14 il-Prim Ministru ta' Malta fl-istorja ta' pajjiżna u anka id-9 mexxej tal-Partit Laburista. Bajrin dan kien eżerċizzju wiesa demokratiku bil-parteċipazzjoni tal-membri. Il-membri għandhom ir-rwol, għandhom missjoni wkoll x'jaqdu anka fih dan il-partit qed jażlu mexxej, qed jażlu Prim Ministru. Din hija l-iktar darba illi ser ikun hemm persuni illi għandhom id-dritt jażlu mexxej tal-Partit Laburista wara l-emendi li d-delegati stess, ġifieri id-delegati fl-2008-2009 kienu neħħu il-poter assolut minn idejhom sabiex taw dak il-poter mbagħad lill-membri tal-Partit Laburista fejn is-sistema tagħna skont l-istatut tal-Partit Laburista hija li jkun hemm aktar minn żewġ persuni li jitfaw il-nomina tagħhom l-ewwel jiddeċidu għad-delegati, id-delegati jażlu żewġ persuni li mbagħad minn dawk it-tnejn jażlu il-membri. Dak il-proċess inqabeż għaliex kienu żewġ persuni resqu l-qudiem. Eżattament. Allura kien hemm l-għażla li l-membri li jagħmlu bejn dawn iż-żewġ persuni. U għandek mod aktar demokratiku fejn qed jiddeċiedu dawk l-aktar persuni li għandhom għal-qalbhom il-Partit Laburista għaliex inti biex tkun ilek 5 snin membru tal-Partit Laburista ifisser li għandek verament għal-qalbek il-Partit Laburista. U allura fil-waqt li forsi qabel il-membri tal-Partit Laburista ftit kellhom ftit kellhom saħħa għaliex kont tkun membru ġi mistieden biss forsi f'xi laqgħat fil-lokalità li tkun membru fiha u daqshekk, illum il-membri għandhom il-poter f'idejhom sabiex jażlu anke l-mexxej tal-Partit Laburista. U f'dawn il-jiem propri kien hemm ħafna aktar nies issa li jixtiequ jkunu membri. Illi anka forsi qegħdin jaħsbu għal ħafna snin oħra issa meta l-Partit Laburista ħajerġa' jasal f'sitwazzjoni simili u jażel mexxej tiegħu u jixtiequ illi anke huma jkollhom parti minn din id-deċiżjoni x'oġbithom ħafna illi huma bħala attivisti tal-Partit Laburista, bħala persuni li jixtiequ l-ġid lill-Partit Laburista, bħala persuni li min jaf kemm tawsijat ħafna minnhom ta' volontarjat jgħinu lill-partit, jgħinu lill-kumitati lokali, jgħinu xi kandidat partikolari sabiex kun jista' jagħmel il-kampanja tiegħu, jgħinu xi kandidat tal-kunsilli lokali. Daw il-persuni li verament għandhom għal-qalbhom il-Partit Laburista u jixtiequ anke huma illi jkunu parti minn din id-deċiżjoni wiesa ta' mexxej tal-Partit Laburista. Jiena konvint li llum ivvotaw 16,200 persuna f'aktar minn 16,200 persuna f'din elezzjoni. Ftit ta' snin oħra jkun hemm aktar persuni għaliex issa ħadd tidħol anke f'moħħhom illi li tkun membru xi tfisser tkun membru tal-Partit Laburista, illi tagħżel il-mexxej tal-Partit Laburista għaliex meta inti qed tagħżel mexxej m'intix biss qed tagħżel persuna, qed tagħżel il-viżjoni tiegħu. Qed ħarsu ftit lejn x'impatt kellu Joseph Muscat fuq il-Partit Laburista fis-snin li għaddew. Fil-11 sena illi dam imexxi l-Partit Laburista. Irbaħna fuq l-irbaħna x'impatt kellha il-politika tiegħu fuq il-Partit Laburista, il-bidla fil-mentalità tagħna l-koll, il-mod kif naħsbu, il-mod kif nakkomunikaw. U jiena konvint li b'dak l-istess mod ħajkun hemm anke impatt kbir tal-mexxej ġdid tal-Partit Laburista minn għada il-qudiem. U allura d-deċiżjoni hija importanti ħafna il-mexxej fil-waqt li aħna għandna mexxej u mhux kap hemm differenza kbira anke f'dak il-lat u f'dan l-aħħar anke smaj teoriji f'dak ir-rigward.
għandu impatt enormi fuq il-Partit Laburista, fuq il-politika illi nħadnu, mhux fuq dak illi għalfej ġi imsaqqaf, għalfej ġi mwaqqaf il-Partit Laburista, mhux fuq hekk. Il-prinċipji tagħna jibqgħu l-istess. Il-prinċipji tagħna xellugin, il-prinċipji tagħna tal-politika soċjali jibqgħu hemmhekk. Iżda hemm diversi affarijiet li forsi jinbidlu minn mexxej għal ieħor minn żmien għal ieħor. Għaldaqstant il-membri tal-Partit Laburista llum kienu involuti fl-ikbar deċiżjoni tal-Partit Laburista illi anke jażlu l-mexxej tagħhom. Randolph, qed noqorbu wkoll lejn anniversarju importanti għal Partit Laburista il-100 sena u aħna fil-bidu bdejna b'servizz servizz montaġġ eċċellenti ta' Jonathan Gallia, il-mekkaniżmi differenti kif il-Partit Laburista tul l-istorja tiegħu għażel mexxej u ovvjament dinja l-ewwel darba fl-istorja tiegħu propju f'din is-sena li se jkun qed jiċċelebra il-100 anniversarju mitwaqqif tiegħu. L-istorja wkoll uriet li minkejja l-isfidi meta kellu iffaċċjat bl-isfidi il-Partit Laburista ħareġ dejjem aktar b'saħħtu, jiġifieri jekk insemmu mmorru lura ħafna Pawlu Boffa meta fit-tletinijiet il-Partit Laburista kienu għoddu sparixxa biċ-ċirkostanzi li kien hemm għaddejjin u t-tieni gwerra dinija u mbagħad il-Partit Laburista, il-Partit tal-ħaddiema sar forza politika b'saħħitha ħafna wara l-gwerra permezz anke ta' tmexxija ta' Pawlu Boffa. Dom Mintoff anke fi żminijiet sittinijiet fejn kellek perjodu mdallam ta' dub il-mejjed fuq is-soldati tal-azzar. Meta kellna wkoll sens ta' forsi mhux għaqda b'saħħitha daqshekk kellna l-ġenerazzjoni rebbieħa ta' Joseph Muscat. U issa wkoll f'dan il-mument tant importanti il-Partit Laburista jista' joħroġ b'saħħtu aktar minn qatt qabel. Bla dubju, u jiena mill-istorja tal-Partit Laburista dis-sena ħanalqu il-100 sena jiena nislet żewġ affarijiet illi ishom jaqdu. Il-fatt illi il-Partit Laburista għal ħafna mill-istorja tiegħu kien il-forza għall-bidla. Dejjem kien il-forza politika fil-pajjiż illi mexxa l qudiem il-bżonn ta' bidla. Jekk humiex fuq servizzi soċjali, fuq drittijiet ċivili, l-emanċipazzjoni tal-mara, il-lingwa. Dejjem kien il-forza politika illi ridet il-bidla. U meta kienet hekk rebħet. It-tieni punt u di xi ħaġa illi tibqa' relevanti anke llum il-ġurnata feluq il-100 sena illi għall Partit Laburista int min int ġej minn fejn ġej, jekk int tifel ta' sinjur, jekk int tifel ta' fqir, jekk inti żagħżugħ jew anzjan, jekk inti straight jew gay, jekk inti mara jew raġel, inti għandu jkollok l-istess opportunità u inti nitrattawk indaqs. U dik hija xi ħaġa li tibqa' jgħaddu kemm jgħaddu snin tiddistingwi lil forza politika xellugija tal-Partit Laburista ma' dik tal-Partit Nazzjonalista. U din bl-ebda partiġġaniżmu, dan huma fatti, din hija xi ħaġa illi tgħixha ta' kuljum u nħobb insemmija dik. Ftit ta' xhur ilu kont fl-interviews tal-Lead u waħda wara l-oħra meta tispjegalhom meta staqsihom għalfejn Partit Laburista dejjem iwiġbuk għaliex il-Partit Laburista għalih inti ġej minn fejn ġej, inti x'inti xort għandek l-istess drittijiet. U anke f'din il-kampanja rajna xi ħaġa li ma semmejtx fil-bidu, rajna li l-Partit Nazzjonalista bil-medja tiegħu tagħmel żelqa wara oħra, tagħmel gidba wara oħra u ħadd pjaċir illi il-tesserati tagħna, l-attivisti tagħna fl-ebda ħin ma waqgħu għan-nassa tal-Partit Nazzjonalista u tal-medja tal-Partit Nazzjonalista li mhux taf xejn iridu jgħalqu l-istazzjonijiet politiċi għaliex il-medja tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar xahar f'din il-kampanja għat-tmexxija tal-Partit Laburista waqgħet aċċajt għal darbtejn tlieta diversi gidbiet fosthom, pereżempju il-bieraħ fil-għaxija ħarġu l-aħħar gidba illi kienet illi ammont kbir ta' nies tesserati tal-Partit Laburista ma ġabrux id-dokument tal-vot. Meta aħna il-dokument li n-nies ġew biex jivutaw bih, batni ulhom id-dar. Ġifieri kif ħadd toħroġ storja esklusiva breaking news illi n-nies ħafna nies ma ġabrux id-dokument tal-vot. Mhux talli ma ġabrux id-dokument tal-vot, talli batni ulhom id-dar u vvotaw ħafna iktar nies għal din l-elezzjoni milli kienu vvotaw għal ta' Adrian Delija.
U nieħu pjaċir li ħaddieħor jipprova jivvinta l-istejjer bħalma vvintaw ħafna stejjer tul din il-kampanja, imma l-attivisti tagħna, il-deputati, il-membri tal-amministrazzjoni, kulħadd jibqa' maqut biex naħdmu ħalli l-Partit Laburista jibqa' joffri ħajja ħjar il-familji Maltin u Għawċin, jibqa' jibiddel il-ħajja tal-Maltin u Għawċin. Infakkarkom li sa issa waslu kważi il-kaxxi kollha, fadal biss il-kaxxi 3 kaxxi mill-13 il-distret li issa jinsabu fi triqithom lejn Malta, fil-fatt qed jgħidu li l-kaxxi minn Għawdex fadlilhom forsi madwar nofsija biex jaslu hawnhekk ġewwa ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, allura bekk imbagħad ikunu waslu il-kaxxi kollha. Nfakkarkom li b'kollox hemm 44 kaxxa x'infetħu, 42 kaxxa minnhom huma mill-votazzjoni li saret propju llum u żewġ kaxxi l-oħra li kienu anka ta' nhar l-erba' fejn kien hemm il-votazzjoni bikrija ta' dawk li rreġistraw biex jivvutaw propju fil-jum tal-erba' u mhux is-sibt għaliex se jkunu indisposti jew kienu nies ukoll li huma involuti f'dan il-proċess tal-elezzjoni għal mexxej tal-Partit Laburista. Għalhekk infakkarkom li fadal biss 3 kaxxi, 13 id-distret minn Għawdex biex jaslu, se jkunu qed jaslu minn ħin għal ieħor u aħna se nkunu qed naġġornakom dak u b'dak li qed taraw propju hemmhekk mis-sala ta' lat tal-voti, qed naraw hemmhekk il-membri tal-Kummissjoni Elettorali, qed naraw ukoll lil din u l-Joe Falzon, qed naraw jeqleb il-kaxxa bil-voti, il-voti jinxteħtu wiċċhom l-isfel, il-kaxxa jurija li hija vojta, hemmhekk wara il-perspex hemm anka l-aġenti tal-kandidati rispettivi li jkunu qed isegwu dak il-proċess, proċess mill-aktar rigorus, proċess li huwa importanti anka jekk jieħu l-ħin, imma huwa importanti ħafna għaliex nistgħu nassiguraw ukoll elezzjoni trasparenti li huwa magħruf għaliha. Il-Partit Laburista kif qed naraw il-Partit Laburista qed joħroġ bl-unuri brabta mal-organizzazzjoni ta' din l-elezzjoni tant wiesa fi proċess demokratiku tant wiesa fejn rajna aktar minn 17,500 persuna eligibbli biex jivvutaw u jivvutaw aktar minn 16,200 ruħ f'din l-elezzjoni għal mexxej tal-Partit Laburista. Jiġifieri dan jirrifletti f'turnout ta' aktar minn 92% biex inkun preċiż 92.5% ta' dawk eligibbli ivvotaw. U allura nistgħu naħsbu kemm il-Kummissjoni Elettorali tkun attenta għal kull ħaġa li tkun għaddejja f'dan il-proċess issa tal-att tal-voti. Allura l-attenzjoni tagħna se tkun hemmhekk anke fis-sala tal-att tal-voti fejn aktar tard se nkunu qed naraw anke l-aħħar żviluppi brabta mal-proċess tal-att tal-voti għal din l-elezzjoni ta' mexxej tal-Partit Laburista li tiżviluppa meta speċjalment ikun hemm dak il-famuż proċess tas-sorting, meta il-voti mbagħad jinxteħtu wiċċhom il-fuq, għalissa għadhom wiċċhom l-isfel, imma meta jinxteħtu wiċċhom il-fuq imbagħad jibda il-proċess ta' sorting fil-garżelli rispettivi skont il-preferenza li jkun hemm anke f'dik il-polza tal-vot partikolari. Dan kien kongress, it-tielet kongress, kellna kongress meta anka konna fl-oppożizzjoni, kien Joseph Muscat f'Taqali niftakar, sena qabel anka l-elezzjoni ġenerali kien Settembru tal-2012, niftakar dak iż-żmien kien l-iltqajt mal-mara jien, allura niftakru kien l-ewwel kongress. Hemmhekk kien kongress li beda ikun forza ta' dejat fejn il-Partit Laburista beda anka ifassal programm elettorali għal elezzjoni meta tiġi biex imbagħad il-poplu ta' il-fiduċja, kellek kongress ieħor u dan huwa it-tielet kongress imma l-ewwel wieħed li qed jaħtar mexxej tal-Partit Laburista Bajren. Niftakar dak il-kongress tal-2012 fejn konna għadna fl-oppożizzjoni, kien l-ewwel darba li qed nagħmlu kongress u l-ewwel darba li l-Partit Laburista kienet juri l kulħadd li verament issa huwa partit miftuħ. Għal ħafna snin in-nies barra ma kinux ħarsu lejna u jgħidu li dan huwa partit miftuħ. Għal ħafna snin aħna konna tajbin ħafna biex nargumentaw bej erba' ħitan ma konna nifu hemm. U għall-ewwel darba l-Partit Laburista kienet jagħmel effort enormi sabiex juri lin-nies li aħna partit miftuħ, li aħna lesti nisimgħu l kulħadd. Fejn niftakar dak il-kongress fl-2012. Kulħadd seta' jiġi hemmhekk u jgħid li jrid. Kulħadd seta' jiġi hemmhekk u jagħti s-suġġerimenti li jrid.
U kemm dawk li militaw dejjem fil-Partit Laburista u kemm dawk li għadhom diħlin l-ewwel darba fil-Partit Laburista u anke dawk li ġew hemmhekk niftakar għalulna jien għadni mhux deċiż jekk nafdax lill-Partit Laburista. Ħafna minnhom imbagħad iddeċidew li jivvotaw il-Partit Laburista. Ma fin naraw partit verament miftuħ, fin naraw partit li kienet jinfetaħ bl-aktar mod possibbli. Illi ngħid jien bl-aktar mod li qatt ma nfetaħ partit politiku. U mbagħad ġiet riflessa anke fil-voti li il-Partit Laburista anka ġab fl-2013, li n-numru ta' persuni li jafdaw il-Partit Laburista fl-2013 purament għaliex kien infetaħ bl-aktar mod possibbli, għaliex beda jilqa' fiħdanu lil kulħadd. Ġej minn fejn ġej, taħseb kif taħseb, tidher kif tidher, aħna lesti nilqawk basta għandek għan wieħed li nagħmlu l-ġid lil Malta, li nġibu l-bidla ġewwa pajjiżna. U l-Partit Laburista hemmhekk wara kulħadd li infetaħ. U jiena konvinti li anke mbagħad il-mod kif bdew ħarsu lejna nies inbidel minn dak l-ewwel kongress. Kompla hekk imbagħad anke meta kien fil-gvern. Il-Partit Laburista qatt ma nagħlaq lura f'dawk l-erba' ħitan li kien forsi magħruf għalihom wara dawk id-deċiżjonijiet. Li anke issa f'daw is-7 snin jiena fil-gvern il-Partit Laburista baqa' partit miftuħ. Jiena inħobb ngħidha di, inħares lejn il-forum żgħażagħ Laburisti llum, jiena Randolph tal-istess żmien. U niftakar fi żmien li konna tnejn fil-forum żgħażagħ Laburisti. U kien fi żmien li bdejna naraw qabża kbira l-qudiem fil-forum żgħażagħ Laburisti għaliex Joseph Muscat kien għadu żagħżugħ ukoll dak iż-żmien dejna naraw aktar persuni jersu lejna. Però ħares li l-forum żgħażagħ Laburisti llum u nibqa' maraviljat b'mod pożittiv għall-aħħar. Mhux biss bla ammont kbir ta' żgħażagħ li resqu lejna, imma anke il-validità ta' dawn iż-żgħażagħ u anke differenzi minn fejn ġejjin ta' kull wieħed u waħda minnhom illi ma jinteressahomx. Jinteressahom biss imma illi jagħmlu l-bidla f'pajjiżna. U bidla jridu f'pajjiżna illi għalihom kemm bdilna mhux biżejjed. U hekk nixtieq naraw. Għaliex dak huwa biss l-insurance policy li dan il-partit għandu, illi jibqa' jibdel. Dik il-ħeġġa kbira li għandhom daw iż-żgħażagħ, bil-ħeġġa kbira ta' diversi persuni fih dan il-Partit Laburista li mhuwiex biss l-element żagħżugħ fil-Partit Laburista illi iħobb il-bidla, illi jargumenta favur il-bidla, illi jġiela tal-bidla, imma speċjalment fihom dawn huma nies illi qed jitlu l-ewwel darba fil-Partit Laburista. U titkellem magħhom u tara idejat progressivi immens, idejat liberali, li forsi għalija wkoll li nħossni liberali ħafna, nħossni progressiv ħafna, ukoll nibda ngħid isma' jiena hemm differenza kbira diġà bejn il-mod kif naħseb u anke kif jaħsbu daw iż-żgħażagħ. U dan huwa l-mod kif il-Partit Laburista nfetaħ fl-aħħar snin. U jiena konvinti li dak ix-xogħol kbir li sar mhux se jaqafgħu. Fi-status li tellajt fuq Facebook sabiex insellem il-Joseph Muscat qed il-proġett ta' Joseph Muscat ma waqafx hawn. Il-proġett li bdejna l-kol flimkien, il-ġenerazzjoni rebbieħa, il-bidliet kbar li għamilna bħala partit mhux se jifqgħu żgur. Għax inkonventi jkun mexxej tal-Partit Laburista. Il-Partit Laburista se jkompli jinfetaħ. Il-Partit Laburista se jkompli jkun moviment u mhux partit ta' bejn l-erba' ħitan, kif huma llum il-Partit Nazzjonalista. Inħarsu lejhom illum u jitkellmu biss fuq l-aħna u fuq l-huma. Ma jitkellmu xejn kif ħanamlu l-ġid il-poplu Malti u għawġi kollu, jitkellmu biss fuq il-partit. Aħna nitkellmu fuq moviment, aħna nitkellmu fuq pajjiż kif nistgħu anke nimxu l-qudiem. Aħna nitkellmu fuq il-minoritajiet, illi tradizzjonalment dejjem dan il-partit ħaseb fil-minoritajiet, minn meta tal-ewwel darba l-vot lin-nisa, minn meta neħħa l-att omosessuali minn att kriminali, minn ħafna deċiżjonijiet illi dejjem kien dan il-partit, dejjem kienu delegati dan il-partit, dejjem kienu l-attivisti ta' dan il-partit illi taw mixja pożittiva qawwija lil dan il-pajjiż, dejjem taw mixja progressiva, mixja liberali il-qoddim lil dan il-partit imbagħad sussegwentament li ġiet riflessa anke fuq. Kif qed turina id-direzzjoni hawnhekk fuq l-iskrin forsi anke turina din il-parti tal-iskrin dak kollu li se nkunu qed naraw fil-ħin li ġej meta jibda anke l-proċess tas-sorting. U allura fejn qed naraw pereżempju l-ewwel distret se nkunu qed naraw li hemm 4 kaxxi, il-kaxxi ikunu rikonċiljati, naraw kemm ikunu maduda kaxxi, ġifieri pereżempju ikunu maduda l-4 kaxxi tal-ewwel distret u se nkunu qed naraw kemm ikunu kisbu voti il-kandidati rispettivi, se nkunu qed naraw ġifieri kemm ikun kiseb voti Robert Abela qegħdin bil-kunjom jew Chris Fern u anke in-numru ta' voti jekk ikun hemm anke invalidi. Ġifieri dak li se nkunu qed naraw
real time f'din is-sistema li nistgħu ngħidu hekk hija sistema li tatina stampa ċara u reali dak il-ħin real time kif jgħidu dwar din l-elezzjoni għal-mexxej tal-Partit Laburista. Qabel ma nħallikom għaliex ovvjament ċertament il-ħidma tkompli speċjalment Randolph anka biex inkomplu nsegwu din l-elezzjoni għal-mexxej tal-Partit Laburista. Randolph inti tkellimt ekku u allura nħeġġukom biex it-telespettaturi jibqgħu magħna kien hemm nies li kellmunu qalu li l-lum wara nofsinhar ħanistrieħ ftit ħalli l-lejla nibqa' imqajjem magħkom u nsegwi din ix-xandra speċjali għax ovvjament hemm l-element ta' kurzità wkoll u stennija għal mexxej ġdid li anke se jkun qed imexxi lil pajjiżna l-Prim Ministru. Dan huwa moviment li qatt ma beża mill-bidliet, il-mexxej ġdid rajnija anka fiż-żewġ kandidati meta kienu qed jiddiskutu biex jikkonvinċu anka lill-membri biex jivvutawlhom tkellmu anka dwar dan li huma se jkomplu bil-kontinwità, se jkomplu jmexxu dan il-pajjiż il qudiem. Kif semmejt huwa importanti li immexxu skont il-manifest elettorali tal-2017, però jinnuħu pjaċir li ż-żewġ mexxejja, iż-żewġ kandidati kellhom il-proposti tagħhom għaliex jekk jiena ħanivvota lil xi ħadd, ħanivvotalu wkoll għaliex nemmen illi huwa l-aħjar persuna li għandu l-viżjoni. U għalhekk huwa importanti li ż-żewġ kandidati kellhom l-idea tagħhom u kellhom il-proposti tagħhom. Min għada nitilqu flimkien għal dan il-vjaġġ sal-elezzjoni ġenerali. Għaliex ma nistawx nistrieħu, ma nistawx nieħdu l-affarijiet for granted u rridu mmorru biex inkomplu nikkonvinċu aktar nies u rridu dan huwa appell li għamilt liż-żewġ mexxejja, liż-żewġ kandidati, illi rridu nżommu il-kunċett ta' moviment. Huwa importanti li l-Partit Laburista jibqa' jinfetaħ iktar u jibqa' moviment. Għaliex dak huwa iċ-ċavetta biex aħna nibqgħu niksbu s-suċċess. Huwa wkoll importanti li l-mexxej illi jkun elett ftit tas-sija oħra iżomm relazzjoni miftuħa man-nies. Jiena waħda mill-affarijiet li rrid insellem u nirringrazzja lil Joseph Muscat minn qalbi ta' dan is-snin li tagħna u tal-ħidma li kelli miegħu issa fil-qrib f'din il-kariga għaliex kellu relazzjoni miegħi u kelli relazzjoni miegħu miftuħa. Illi Joseph dejjem tani ċans illi nkun open miegħu u fejn naqbel ngħidlu naqbel u fejn ma naqbilx ngħidlu ma naqbilx. Fil-kamra naqblu fuq triq il-qudiem u mbagħad nimxu l-qudiem u niġbdu ħabel wieħed. U dak huwa s-sabiħ. U nixtieq illi l-mexxej il-ġdid ikollu u jiżra fina l-attivisti il-qoddim. Irrid nerġa' nagħlaq forsi nkun repetittiv billi nirringrazzja lil ħaddiema kollha, speċjalment irrid insellem mod partikolari il-kollegi tal-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni, Aleander Balzan spalla kbira, Ronald Vassallo, it-tim kollu tagħhom flimkien ma' Newsroom, għaliex għamlu xogħol kbir mhux biss f'din l-elezzjoni imma wkoll tul is-snin li għaddew, kif nirringrazzja lil ħaddiema kollha li sapportuni u li jiġu għaw ta' kuljum u jagħmlu x-xogħol tagħhom b'risq il-Partit Laburista. Bajrim, 50 tal-jiem oħra anka se jkompli se jerġa' jiftaħ il-Parlament, Parlament li se jkun qed huwa importanti għaliex huwa l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż fejn hemmhekk għandek il-qafas leġislattiv li jgħaddi minn hemmhekk importanti bit-tmexxija ta' Prim Ministru ġdid biex il-programm ta' ħidma tal-Partit Laburista fil-Gvern ikompli għaddej taħt it-tmexxija ta' persuna, wieħed minnhom ħajkun Robert jew Chris, il-grupp parlamentari se jkun wara biex il-Gvern ikompli għaddej bil-ħidma tiegħu għat-tmexxija tal-pajjiż. Fl-aħħar jiem l-estate dossier sabiex għada issa għax nagħmlu l-lejla u hekk kif imur id-dar li nkun naf minnu l-mexxej ġdid tal-Partit Laburista nibatulu sabiex ninformah anke dak kollu li hemm pendenti fejn tidħol il-ħidma parlamentari. M'hemmx ħafna pendenzi, ma hemmx ħafna għaliex il-ħidma tagħna fil-Parlament baqgħet għaddejja b'mod tajjeb ħafna minkejja dak li ma xtaqux ħaddieħor. Ħanġiblek eżempju żgħir. Ħaddieħor abbanduna l-Parlament fl-aħħar ftit seduti, ġew jaqgħu iqumu li kellna budget x'ngħaddu. Li pajjiżna llum kieku ma ħadniex dawk id-deċiżjonijiet, kieku ma kienx il-grupp parlamentari tal-Partit Laburista li baqa' jonora mhux biss bil-preżenza ma bil-ħidma tiegħu fil-Parlament, kieku pajjiżna llum jgħid bla budget, kieku
il-koll niffaċċjaw u nafu x'inhu ma' riżultati li jkollok pajjiż li ma jkollux il-budget tiegħu approvat. Imma l-ħidma bil-ħidma ta' grupp parlamentari tal-Partit Laburista kollha, kull wieħed u wieħed waħda minna mill-grupp parlamentari, komplejna naħdmu sabiex ma neqfux. Ma waqafniex, komplejna nilleġislaw u issa hemm xi abbozzi li xi wħud li għadhom pendenti mis-sena l-oħra, oħrajn li ġew approvati mill-Kabinett fl-aħħar ġimgħat li allura issa kif nidħlu minn Jannar għandna daw in-numru ta' abbozzi ta' liġijiet hemm anke xi mozzjonijiet illi jeħtieġ intella u anke fil-Parlament sabiex ikkomplu niddiskutu. Jiena preparat flimkien mal-grupp parlamentari għal ħafna aktar xogħol parlamentari għaliex biex xogħol parlamentari tkun tista' anke timplementa xi wħud għaliex mhux kollha għax ikun hemm oħrajn li jkunu deċiżjoni ta' l-eżekuttiv il-programm elettorali tagħna. U aħna għandna wieda mal-poplu illi il-wedit tagħna fil-programm elettorali huma daqs li huma l-bibja tagħna għaliex nħobbu nżommuhom għaliex nemmnu hekk kif ikunu irġiel u nisa mal-elettorat li jkun eleġġiena. U allura għandna obbligu, għandna wieda dak il-programm elettorali li votanna għalih fl-2017 nimplementawh u dak li ser inkomplu nagħmlu issa mhux minn nhar it-tnejn li ġej ta' wara mill-20 ta' Jannar hekk kif nirritornaw lura għall-ħidma parlamentari. Nirringrazzjakom ħafna, grazzi ħafna wkoll tal-ħidma tagħkom. Għada kulħadd ta' Raħal Ġdid. Ekku, għada fil-Padiljun Sportiv ta' Raħal Ġdid fl-4 ta' wara nofsinhar natu merħba sabiħa lil mexxej ġdid elett tal-Partit Laburista li eventwalment anka se jkun Prim Ministru ta' Malta l-14 il-Prim Ministru u huwa id-9 mexxej. Se nkunu qed insegwu servizz dwar l-istorja kollha tul din l-istorja kollha tal-Partit Laburista tul dan il-vjaġġ ta' mit-sena. Il-mexxejja kollha tal-Partit Laburista l-ewwel wieħed kien William Savona u mbagħad kien hemm mexxej oħrajn u qed ngħid 9 mexxej għaliex kellek perjodu qasir ħafna fejn kellek anka l-notar Charles Manjon, ħafna forsi fl-istorja jinsawa din li għamil perjodu qasir bħala mexxej temporanju, interim leader. U allura għalhekk qed nażlu id-9 mexxej tal-Partit Laburista wieħed miż-żewġ kandidati propju ftit tal-sigħat oħra se jkun il-mexxej il-ġdid tal-Partit Laburista. Bqgħu seguna għaliex għandna aktar diskussjoni, għandna aktar żviluppi li se jibdew jiġru anke minn ħin għal ieħor brabta ma' l-att tal-voti f'din l-elezzjoni. Insegwu dan is-servizz. Partit Laburista. Partit li nsab fuq l-adba li jiċċelebra l-100 sena mit-twaqqif tiegħu. Partit li dejjem żamm mal-prinċipji tiegħu tal-ġustizzja soċjali li joħsib l-interessi tal-ħaddiema u li xpruna il-progress fil-pajjiż. Il-Partit Laburista beda bħala dik magħrufa il-Kamera del Lavoro. L-ewwel mexxej kien imsejjaħ bħala President. Dan kien William Savona li kien jiġi iben Sigismondo Savona, l-ewwel direttur tal-edukazzjoni fi żmien il-ħakma Ingliża. William Savona kien il-President tal-Kamera del Lavoro biex imbagħad fl-1925 beda jissejjaħ l-ewwel mexxej tal-Partit tal-Ħaddiema u mexxa l-partit għal sentejn sħaħ biex imbagħad meta sar il-Compact ftehim ta' alleanza mal-Partit Kostituzzjonali ta' Gerald Strickland, it-tmexxija għaddiet f'idin il-Kurunell Michael Dundon. Dan ġara fl-1927 meta Savona ma rnexxilux jiġi elett fil-Parlament, magħruf dak iż-żmien bħala l-Assembleja Leġislattiva. Għalhekk it-tmexxija tal-partit fi żmien sħubija fil-Gvern ma' Strickland għaddiet f'idejn Dundon. Dundon dam ftit aktar minn sena fit-tmum tal-partit biex wara it-tmexxija għaddiet f'idejn tabib mill-Birgu. Paolo Boffa dam imexxi l-partit għal 20 sena fit-tletinijiet u fi żmien il-gwerra meta l-iżvilupp kostituzzjonali u dak politiku waqaf ħesrem. Iżda mbagħad Boffa malajr għaqad lil partit tal-ħaddiema forza politika b'saħħitha eżatt wara l-gwerra. Bil-Kostituzzjoni tal-1947 terġa' tagħti lil Malta gvern responsabbli mingħand il-Gvern Imperjali Ingliż, Boffa sar l-ewwel Prim Ministru Laburista. Boffa embarka fuq numru ta' riformi soċjali u beda jibni pajjiż li kien mifni bit-tifrik u l-faqar li ġabet it-tieni gwerra dinjija. It-tmexxija ta' Boffa waqfet f'Ottubru tal-1949. Bil-kwistjoni tal-Marshall Aid għajnuna finanzjarja biex tajn lil Malta tqum fuq saqajja wara l-gwerra twassal għal dik imsejħa bħala split fil-Partit tal-Ħaddiema
Dom Mintoff ħaf idejh il-partit f'konferenza ġenerali li fija irringrazzjat lil Boffa tax-xogħol u l-kontribut li ta' iżda ħasset li m'għandux jibqa' jmexxi lill-partit. Dom Mintoff ta' isem ġdid lill-partit, The Malta Labour Party. Hekk beda jissejjaħ u fl-1955 Mintoff sara l-ewwel darba Prim Ministru ta' 39 sena. Mintoff mexxa lil Malta Labour Party għal 35 sena, l-aktar mexxej li dan fit-tmum ta' dan il-partit. Tul it-tmexxija tiegħu il-partit għadda mill-kwistjoni politiko-reliġjuża tas-sittinijiet li waslet għall-interdett mill-Knisja Maltija fuq kull min ivvota lil Malta Labour Party. Fis-sebgħinijiet meta reġa' sar Prim Ministru u kiseb mandat biex jiggverna għal 3 darbiet konsekuttivi, il-Perit Mintoff embarka fuq numru ta' riformi soċjali li huma s-sisien ta' dak li għandna llum. Bil-viżjoni ta' dan il-mexxej Laburista, Malta għaddiet minn żewġ kisbiet politiċi. Ir-Repubblika li fissret ukoll il-kap tal-Istat ma tibqax il-kuruna Ingliża iżda jkun ċittadin Malti. L-akbar kisba politika għal Mintoff u l-Gvern Laburista tas-sebgħinijiet tibqa' il-ħelsien li ma fissirx biss l-eluq tal-bażi militari Ingliża, iżda l-ħelsien kien fis-sens wiesa ta' poplu mhux se jibqa' dipendenti fuq il-barrani, iżda li beda jibni ekonomija li r-rota tagħha ddur bl-investimenti u l-progress li jġib is-sliem u l-paċi. F'Diċembru tal-1984 Mintoff irreżenja minn mexxejju floku laħaq Karmenu Mifsud Bonnici. Hemmhekk kellna waqfu dak is-servizz għaliex hemm aktar żviluppi Samuel jgħidilna aktar dettalji jidher li waslu anka il-kaxxi mid-13 il-distrett. Allura jkunu waslu l-kaxxi kollha minn Għawdex. Samuel fidejk. Iva, Edward, propju waslu l-aħħar 3 kaxxi wasal it-13 il-distrett minn Għawdex ovvjament mhux sorpriża kien l-aktar distrett li ovvjament kellna nistennew għalih. Fl-istess waqt ġewwa 12 distrett ieħor il-kaxxi infetħu u bdew jiġu jinħarġu l-voti jitpoġġew rashom nisfel u jitqasmu f'pakketti ta' 50-50. Hawnhekk qed insegwu l-ewwel kaxxa mit-13 id-distrett ta' Għawdex, il-kaxxa 40 daħlet fit-triqieta wkoll hekk qed nara sew il-kaxxa 42 jonqos kaxxa oħra warajha. Edward ma' ġenbi għandu wkoll lil Lewis Gatt. Lewis issa ovvjament it-13 id-distrett wasal ukoll issa proċess jiskatta. Kif qed tajt inti propju, dawn huma l-aħħar 3 kaxxi ovvjament ġew minn Għawdex li hija li twal distanza, ovvjament irid jaqbdu l-ferit Għawdex sabiex jaslu hawnhekk u propju fl-10 u ftit minuti qegħdin naraw propju dawn il-kaxxi deħlin diġà fis-sala tal-konsenjament. Minn hawnhekk ovvjament wara rikonċiljazzjoni tal-konsenjament jibqgħu sejrin fis-sala sabiex jibdew jinfetħu dawn il-kaxxi tal-voti. Irrid ngħid ukoll li ġewwa s-sala tal-voti l-andament mhix ġmielu, għadhom qed jinfetħu kaxxi minn Malta, lokalitajiet minn Malta jinfetħu, imma diġà hemm imwejjed illi huma diġà lesti. U sabiex inkunu teħefu l-proċess, propju il-kaxxi ta' Għawdex, flok nitfawhom kollha fuq mejda waħda, dawk l-imwejjed li huma diġà lesti, inkunu nistgħu naħdmu wkoll nużaw dawk l-imwejjed sabiex allura nispeditaw kemm jista' jkun il-proċess tal-voti. Mela taħseb li jkollna l-ewwel indikazzjonijiet issa jekk ikollok tagħmel STB, kemm taħseb li jkollna l-indikazzjonijiet? Normalment tkun il-mistoqsija ta' kull ġurnalist li saqsini ara. Ngħidu biex il-lestu de reconciliation nieħdu isusi oħra. Wara dik is-sija jibda s-sorting. Ovvjament wieħed hemmhekk ukoll qed jinnota ċertu andament ta' kif ikunu sejrin il-voti. Ġifieri qed nara madwar sija u nofs oħra wieħed ikollu jibda jkollu l-ħiel ta' riżultat ħanajtek. Fl-aħħar net diversi statements ismajna remarkajna kemm il-kaxxi waslu malaj li ċentru Nazzjonali Laburista, ġifieri bħalissa daqqu l-10 u 6 minuti ġifieri f'satej u ftit minuti ġifieri l-kaxxi kollha mid-distretti kollha 42 kaxxa waslu kollha ġifieri b'mod spedit ħafna. Tajb illi ngħid illi il-persuni li ħadmu l-AECs fil-postijiet tal-votazzjoni huma AECs ħafna minnhom b'esperjenza ġifieri u kien hemm ukoll uħud minnhom illi jaħdmu fil-kumitati
qegħdin attivi fil-kumitati, ġifieri kellna mix ta' datnej. Dik kienet sabiex l-esperjenza ta' daw il-persuni li kemm il-darba jaħdmu fil-proċess elettorali anke nies tal-kumitati ġifieri involuti totali fil-proċess elettorali ġajja fuq xogħol kemm jista' jkun imxejna mal-prassi ta' elezzjoni ġenerali ħalli dak li jkun ma jsibx affarijiet differenti, ħalli kemm jista' jkun issi l-affarijiet ikunu iktar smooth. Ovvjament data riżultat li il-proċess ikun iktar effiċjenti. Grazzi ħafna Lewis Gatt, Edward kif edna wasal l-aħħar distrett, id-distrett ta' Għawdex, ovvjament issa l-proċess jibda jitħaffef u anka kif qal sur Lewis Gatt ukoll massijat li ġejjin forsi nibdew ukoll naraw l-ewwel żviluppi. Ngħaddi l-linja lura lilek. Grazzi ħafna lilek Samuel, kif għalinna u kif smajtu, qed nistennew żviluppi interessanti daqsija u nofs oħra skont anka Lewis Gatt nibdew anka naraw l-ewwel ċaqliq għaliex ovvjament ikun hemm jibda l-proċess ta' sorting. Nilqami lil Dr. Jonathan Attard, avukat, u lil Alex Aġus Saliba, avukat ukoll, imma huwa wkoll il-membru parlamentari Ewropew għal Partit Laburista, inti kon ġurnalist ukoll. Allura aħna dawn it-tip ta' mistoqsijiet nassoċjaw magħhom għaliex qed naraw ukoll ritmu mexxej, ġifieri f'tem ta' satejn waslu l-kaxxi kollha. Proċess li tisir l-ewwel darba allura l-element ta' ċitament ta' kull kontest li jkun hemm fil-Partit Laburista partikolarment ħatra ta' mexxej u eventwali Prim Ministru. Per hemm ukoll dan l-interess biex ngħidu hekk f'dan il-proċess li huwa li tisir l-ewwel darba, ġifieri hemm dan l-element ukoll ta' kurżità ta' kif qed jaħdem il-proċess. Li s'issa jidher xi ħarir ħafna. Anka dak li għandu x'aqsam ma' skadenzi għaliex ftit ħin waslu l-kaxxi u jidher li l-indikazzjonijiet se jkunu wkoll fis-sijasi jew nofs li ġejjin kif qal ukoll is-sullu. Jien qedtilhom la jkollna l-mina l-affarijiet jerġgħu jitħaffu iżjed għax ta' Eżattament. Issa, ħan nitkellmu naqra fuq il-kampanji li kellna wkoll min-naħa tal-kandidati, kampanji li jużaw anke messaġġ pożittiv imma anke li tkellmu dwar temi differenti. Ġifieri kellna temi interessanti, kellna l-oqsma pereżempju tal-ambjent, l-oqsma dwar il-ħaddiema, it-tnejn tkellmu dwarhom ukoll, is-soċjal tela ħafna anke fuq l-aġenda ta' dawn il-kampanji rispettivi għaliex għarfu responsabilità importanti li min se jkun il-mexxej ġdid anke se jkun il-Prim Ministru ta' Malta, Jonathan. Ekku, dawn huma oqsma li fil-verità jirriflettu wkoll dak li huma n-neċessitajiet u l-aspirazzjonijiet ukoll tal-elettorat hemm barra u naħseb li kellhom messaġġ li huwa komuni forsi bid-differenza ta' kif iwasslu l-messaġġ forsi fil-karatteristika personali ta' kull kandidat, però naħseb waslu messaġġ ukoll ta' kontinwità għaliex iridu nirrikonoxxu lil pajjiż taħt dawn iż-żewġ leġislaturi mexxej minn Joseph Muscat kellu suċċessi kbar u d-differenza fil-ħajja tan-nies bdiet tinħass u allura naħseb skużani, in-nies ukoll kienu qed jistennew ċertu messaġġ ta' kontinwità li żewġ kandidati waslu dan il-messaġġ u mbagħad però ffukaw fuq serġu oqsma li kienu importanti ħafna kif tettep inti l-ambjent kien hemm ukoll is-settur tal-anzjani u anke l-ħaddiema li ċertu inizjattivi li forsi inna li tkellmu fuqhom, ta' ma naħseb li l-fatt li jkollok żewġ kandidati li titkellmu b'mod deċiżiv li hemm ċertu miżuri li issa rridu narawhom li jseħħu huma indikazzjoni wkoll ta' dan il-proċess kemm kien importanti u proċess li se jwassal biex mhux biex il-partit ikompli jiġġedded, però biex nassiguraw li l-pajjiż jibqa' sejjer f'dan it-traġiett ta' suċċess li kienet jikseb. Id-direzzjoni hemmhekk qed turina s-sala tal-voti, s-sala ewlenija taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista hawnhekk fil-Ħamrun u kif qalinna anke Lewis Gatt, il-proċess tantu mixi ħariru u l-affarijiet mixin anke b'ċertu ritmu li ovvjament imwiet oħrajn li issa għamlu il-voti anke wiċċhom l-isfel f'pakketti qed jagħmlu l-wisa għal voti li ġew issa propju mill-kaxxi ta' Għawdex, infakkarkom il-13 distrett jinkorpora fih il-lokaltajiet kollha ta' Għawdex u hemmhekk allura għandek 3 kaxxi fejn il-kaxxi jinfetħu u il-voti jitpoġġew wiċċhom l-isfel f'pakketti u allura wieħed jgħin il-ieħor biex l-affarijiet jaġlu iktar biex kemm jista' jkun nistennew dak il-mument tant mistenni fejn jibda l-proċess tas-sorting fejn il-voti ikunu anke jitpoġġew fil-garżelli rispettivi skont il-preferenza u aħna hawnhekk fuq dan l-iskrin li hemmhekk qed naraw kif qed naraw il-voti huma għadhom wiċċhom l-isfel jitpoġġew f'pakketti, imbagħad aħna fuq dan l-iskrin se nkunu qed naraw li hawn warajja se nkunu qed naraw il-real time il-voti mixħuta wara li tingħalaq kaxxa u nkunu qed naraw anke l-proċess
fejn ikun wasal, kollox infakkarkom li hemm 44 kaxxa, jiġifieri pereżempju jekk ikunu diġà saru s-sorting ta' 5 kaxxi minnhom, allura ikun hemm anka kemm sa fejn wasal il-proċess u nkunu nafu il-kandidati rispettivi kemm ikunu qed jiksbu preferenzi ta' voti. Alex, kellna wkoll kif qed isemmi Jonathan dawn it-tip ta' suġġetti temi diskussi mill-kandidati rispettivi. Il-kandidati rispettivi ma kienux qed jitkellmu fuq tħassib li kellhom il-familji Malti u Għawċin anke qabel l-2013, ma kienux qed jitkellmu fuq il-kontijiet ta' dawl il-ilma, ma kienux qed jitkellmu dwar il-bżonn ta' iktar arja nadifa, ma kienu qed jitkellmu u jistennew mill-kandidati aktar għaliex ċertament, kellna gvern li qed jilħaq aktar l-aspirazzjonijiet tal-poplu Malti. Edward, naħseb l-iktar punt pożittiv illi ħareġ miż-żewġ kampanji tal-kandidati kien wieħed illi l-punti prinċipali illi elenkaw bħala priorità kemm Roberta Bera u kif ukoll Chris Fern huma il-prinċipi li lilna verament jagħmluna soċjal-demokratiċi illi jagħmluna parti minn dan il-partit. Aħna Laburisti, Edward, mhux għax toġobna l-arma, mhux għax joġobna l-innu tal-Partit Laburista, aħna Laburisti għaliex nemnu fil-prinċipi tas-soċjal-demokrazija, nemnu fil-prinċipi li għandna nkunu l-vuċi ta' dawk li m'għandhomx vuċi fis-soċjetà tagħna, nemnu fil-mobilità soċjali, nemnu f'ambjent aktar san għall-familji Maltin u Għawċin, nemnu illi għandna nkomplu nagħtu kwalità ta' ħajja aħjar lill-pensjonanti liż-żgħażagħ tagħna u dawn kienu it-temi prinċipali li tkellmu fuqhom iż-żewġ kandidati u illi huma wkoll temi li joħorġu b'mod dirett ukoll minn manifest elettorali illi fl-aħħar mill-aħħar il-poplu Malti u Għawċi ivvutanna fuq u eleġġiena fuq sentejn u nofsilu għaliex il-kandidat illi llum f'din l-elezzjoni storika ħajkun qiegħed jiġi elett mhux biss ħajkun mexxej tal-Partit Laburista imma ħajkun ukoll Prim Ministru tal-pajjiż. Prim Ministru wkoll elett fuq il-programm elettorali tal-Partit Laburista u inti għamilt punt importanti ħafna illi il-kandidati, iż-żewġ kandidati ma tkellmux fuq il-problemi illi il-Partit Laburista wiret fl-2013. Għalfejn? Għaliex dawn iż-żewġ kandidati huma kandidati li ħajkunu qegħdin jagħmlu kontinwità tal-xogħol tal-miżuri pożittivi li dan il-gvern ta' Joseph Muscat irnexxielu imexxi l qudiem. Jekk nitkellmu fuq ekonomija, jekk Joseph Muscat sab lil pajjiżna affaċċjat mill-proċedura ta' deficit eċċessiv li jaqbes 3%. Llum il-ġurnata pajjiżna qed jirreġistra ir-raba' surplus, it-tielet surplus konsekuttiv. Xi ħaġa li qasbis konna noħolmu fl-2013, jekk kellna pensjonijiet friżati qabel l-2013, illum il-ġurnata din naraw budget wieħed wara li ieħor l-aħħar budgets illi kellna illi dejjem żdiedu l-pensjonijiet. Fejn qatt konna noħolmu li jkollna trasport b'xejn għaż-żgħażagħ tagħna qabel l-2013. Fejn qatt konna noħolmu li jkollna childcare b'xejn għall-familji Maltin u Għawċin sa qabel l-2013. U dak huwa naħseb jiena l-ikbar biċċa xogħol issa li għandu li ħajkollu l-mexxej il-ġdid illi il-ħafna u ħafna pożittiv illi mexxew il-qoddim dawn l-aħħar żewġ gvernijiet Laburisti mill-2013 sal-lum il-ġurnata inkomplu naħdmu fuqhom, inkomplu ntejbuhom dawn l-istess miżuri sabiex inkomplu nqasmu il-ġid illi dan il-pajjiż qed jirnexxielu joħloq, imma fl-istess ħin mbagħad għandna l-isfidi illi anke tkellem fuqhom ukoll il-Prim Ministru l-bieraħ fl-aħħar diskors illi jagħmel li għandna nindirizzawhom. Jiġifieri dan irid ikun Prim Ministru illi ikompli b'kontinwità tal-ħafna u ħafna u nerġa' ngħid ħafna jekk tara l-bilanċ illi għandna l-miżjien, jekk tara l-pożittiv u tara n-negattiv. Il-pożittiv idawwar il-miżjien b'saħħa kbira fuq in-negattiv u dak il-pożittiv importanti illi nkomplu nibnu fuqu. Huwa importanti wkoll naħseb xi ħaġa importanti ħafna li l-istorja pożittiva tal-gvern ta' Joseph Muscat, l-istorja pożittiva ta' dan il-gvern li għandha tagħmel lil kull wieħed waħda minna gburi b'dawn l-aħħar 6 snin u nofs ta' gvern Laburista, għandna naraw illi niktbuha aħna. U għandna naraw issa illi naqalbu paġna oħra u nkomplu niktbu aktar u aktar ġrajiet pożittivi. ċertament, konnet nitkellmu anka mal-mistidna ta' qabilkom Randolph u anka Byron, dan huwa moviment li qatt ma beża mill-bidla. U
issa il-Partit Laburista qed jesperjenza bidla anka propju f'dawn is-sigħat li ġejjin se jkun qed jesperjenza bidla għaliex se jkollna mexxej ġdid, se jkollna wkoll Prim Ministru ġdid, Prim Ministru li se jkollu wkoll prioritajiet biex imexxi l-pajjiż il qudiem Jonathan u anka ma nistruħux biss fuq is-suċċess li nkiseb dak huwa importanti imma li nkomplu bil-kontinwità, nkomplu mexxin anka l qudiem u Joseph Muscat elenka għal numru ta' oqsma differenti semma pereżempju il-bżonn tal-ugwaljanza fost is-sessi anka fost is-sess l-inqas rappreżentat anka fil-Parlament. Għad fadal iżjed, jiġifieri għadna ma wasalniex. Le, fadal ħafna xi jsir effettivament kif qal anke Alex anka il-programm elettorali tal-gvern, il-programm ta' ħidma tal-gvern għad hemm ħafna affarijiet li xitwet u ma ninsewx li dan huwa programm ta' ħidma ta' gvern li huwa ibbekjat minn maġġoranza b'saħħitha f'dan il-pajjiż, il-Partit Laburista li baħla l-aħħar elezzjoni ġenerali maġġoranza impressjonanti u naħseb jiena huwa kruċjali li l-gvern jibqa' dej anka bil-ħidma tiegħu biex jassigura li dak li huwa programm ħidma jitwetta. U allura naqbel miegħek li jrid ikun hemm ċertu element ta' kontinwità, però mbagħad anka fil-messaġġi li waslu żewġ kandidati rispettivi naħseb li hemm ukoll dak klaċċ li jkomplu jwettqu jagħmlu riformi f'diversi setturi oħrajn. Dik importanti li mhux faċli għax faċli tistrieħ fuq is-suċċess. Eżatt, ġifieri il-fatt li qed iħarsu lejn setturi b'ċertu impenn hija indikattiva li hemm ħafna aktar xi jsiru naħseb illi tkellimt li se jsibu warahom il-fatt li se sabu ekonomija b'saħħitha u l-prospetti huma tajbin sa dal-għodu stess kellna anke tbassir ta' Fitch li minkejja ċirkostanzi li wasluna għal din is-sitwazzjoni wkoll dak li jirrammarkaw biswed fuq l-abjad dwar is-saħħa tal-istituzzjonijiet. Dawn huma esperti ma jħarsu lejn wiċċ ħaġa. Ġifieri mhux ħajqogħdu jgħidu għax il-Partit Laburista fil-Gvern jew hemm partit ieħor. Dan huwa fatti li ħadd ma jista' jmerjhom dan hija s-sitwazzjoni li ħankomplu issa kompli jibni fuq għall-Prim Ministru l-ġdid ikun min ikun, però jibqa' l-fatt li anke mill-aspett ta' talent fil-Partit Laburista u fil-Gvern naħseb li għandhom ħafna biex jaħdmu il-żewġ kandidati rispettivi kun min ikun Prim Ministru naħseb jiena Joseph Muscat irnexxielu jattira lejn il-Partit Laburista diversi persuni li b'mod attiv ħafna qed jagħtu l-kontribut tagħhom l-ewwel fil-Partit Laburista llum qed naraw firxa kbira ta' nies fil-Gvern li dawn huma prospetti tajbin ħafna li din il-ħidma li qed nitkellmu fuqha tista' titwettaq u mhux tibqa' biss ħidma fuq il-karti. Hemmhekk qed naraw filmati verament sbieħ, filmati interessanti, qed naraw is-siġilli, il-kaxxa tinfetaħ letteralment, jiġifieri jinqasmu hemmhekk is-siġilli dawk huma il-kaxxi jiena nifhem li huma mit-13 il-distrett, kollox 3 kaxxi mit-13 il-distrett li jinkorporaw il-lokaltajiet kollha tgħudex hemmhekk il-vuċi ta' 16,217 il-membru tal-Kongress tal-Partit Laburista nfakkarkom li ivvutaw 92.5% aktar minn 92 għandek saħħa ta' partiċipazzjoni qawwija f'dan il-proċess wiesa demokratiku għall-elezzjoni ta' mexxej tal-Partit Laburista l-ewwel wieħed fl-istorja u konnet nitkellmu fuq il-kandidati u forsi Alex tikkommenta ftit dwar il-kandidatura b'saħħitha li kellu quddiem il-Partit Laburista. Il-Partit Laburista huwa ammoni talent qawwi, għandna lilek bħala żagħżugħ qed tagħmel diġà anke suċċess fil-Parlament Ewropew, hemm nies oħrajn li ċertament jikkontribwixxu fil-Partit Laburista ħadd ieħor joħlom li kollu dan it-tip tal-talent. Ara, Edward, jena najt li Joseph Muscat wieħed mill-akbar wirt illi ħajkun qiegħed iħalli millu mill-qudiem lill-Partit Laburista huwa l-wirt illi Joseph kien persuna li dejjem ta' opportunità lil kulħadd. Jena niftakar fl-2008 meta laħaq Joseph Muscat l-iktar ħaġa li kien jimbotta il-qudiem bħala mexxej dak iż-żmien kienet illi attira l-aqwa elementi possibbli lejn il-Partit Laburista, ma mhux biss l-aqwa elementi possibbli, ma kien jara illi speċjalment fejn tidħol il-fera taż-żgħażagħ elementi ġodda illi jixtiequ jinvolvu ruħhom fil-politika, kien jagħtihom l-ispazju kollu possibbli. U llum il-ġurnata m'għandniex partit illi għaliex mexa u ħajkonna bidla fil-mexxej spiċċajna dduru fuq xulxin u ma nafux min jista' jieħu post
il-Prim Ministru. Konna tikkommentaw dwar id-dilemma li kellhom il-membri għaliex jgħidulek bej Kristo Robert it-tnejn tajbin. L-ikbar mistoqsija li kien hemm matul dawn l-aħħar xahar kienet in-nies jiġu fuqna u jgħidulna imma madoffi qed nħossuna konfużi għandna ġiex kandidati tajbin qudiemna ma nafux fejn nitfgħu il-preferenza tagħna u jiena dejjem kont nirrispondi bl-istess kelma. Jitla minn dawk il-ġiex kandidati żgur illi l-Partit Laburista ikun min ikun il-mexxej ikunx Chris, ikunx Robert Abela, il-Partit Laburista għandu kontinwità b'saħħitha, għandu futur sabiħ ħafna. Għalfejn? Għaliex illum il-ġurnata għandna partit moni b'talenti kbar b'nies illi ġejjin minn firxa kbira tas-soċjetà tagħna, minn professjonijiet varji, b'talenti varji, b'kapaċitajiet varji li jistgħu jkomplu imexxu dan il-partit il-qudiem għaliex dan huwa partit ħaj. Dan mhuwiex partit illi kif spiċċa l-Partit Nazzjonalista sentejn ilu kellu jitfa' bħala mexxej persuna illi l-ewwel kelma li lissen kienet dik illi ma xtaqx ikun politiku għaliex kien ġej barra mill-ċirku politiku, mill-esperjenza politika u allura dan spiċċa bir-riżultat illi l-Partit Nazzjonalista għandu llum il-ġurnata, partit mifxul fih innifsu b'kap illi jiġi xi ħadd jgħidlu statement ikun ġo għażin issib filgħaxija imur il-ħadd filgħodu jirrepetih. Jiġifieri dik hija d-differenza bejnietna. Min-naħa tal-Partit Laburista għandek nies illi telgħu tarġa' fi strutturi b'esperjenza fil-Parlament, fil-grupp parlamentari, fil-Kabinett, ferat tal-Partit Laburista li baqgħu mexjin u ħadu l-esperjenza. Min-naħa l-oħra, jekk tħares lejn il-Partit Nazzjonalista u tgħid isma', issaqsi mistoqsija waħda. Min jista' jimla il-post ta' Adrian Delija? Ħafna drabi, ħafna nies jibdew anka saħansitra llum il-ġurnata jsemmulek nies minn barra il-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. X'differenza meta tara il-grupp parlamentari, ħan nitkellem fuq il-grupp parlamentari biss tal-Partit Laburista. Jiena ngħid illi mill-grupp parlamentari tal-Partit Laburista tista' toħroġ ġiex kabinetti. Dik hija d-differenza bejnietna. U dak huwa ara kemm ħallinna wir Joseph Muscat, ħallinna finanzi illi huma b'saħħithom, ħallinna għaqda tirrenja fil-Partit Laburista, ħallinna partit b'saħħtu, b'strutturi b'saħħithom. Imma l-aqwa wirt illi ħallinna Joseph Muscat kien il-wirt tal-opportunitajiet illi ta' lil-numru ta' persuni sabiex jinvolvu ruħhom fil-Partit Laburista u ħajħallinna l-wirt tal-persuni li kien javviċina sabiex iressaq lejn il-Partit Laburista biex ikunu attivi. U għalhekk il-Partit Laburista ikun x'ikun ir-riżultat tal-lejla għandu futur sabiħ ħafna qudiemu sabiex jibqa' il-partit rebbieħ sabiex jibqa' l-għażla naturali tal-Maltin u l-Awċin kollha. Ċertament il-Partit Laburista dan il-proċess li qed jgħaddi minnu għall-għażla ta' mexxej għadda minnu wkoll sentejn ilu anke il-Partit Nazzjonalista fejn għal kontrarju ta' dak li qed naraw propju hawnhekk anke mhux biss l-organizzazzjoni u dak li qed naraw propju hawnhekk anke bl-iskrin warajna fejn se nkun qed naraw real time kif qed ikun hemm il-preferenzi kemm ikunu ġabu voti kandidati rispettivi u ħana konna qed nirreferu għal partit ħaj meta tara anke dik il-ċifra 92.5% għandek 16,216 il-membru jixħet il-voti, għandek partiċipazzjoni qawwija, Jonathan. Imma ċertament sentejn ilu l-Partit Nazzjonalista għadda minn proċess ukoll ta' elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista, proċess li għadu jivirdu sal-lum. Eżattament, il-parakuna qas tibda kemm mhux mill-aspett li mill-aspett organizzattiv, imma naħseb jiena kif qal Alex ukoll il-fatt li kellek l-element ta' kandidatura fil-Partit Nazzjonalista li kontestaw għal-kap tal-Partit Nazzjonalista u wkoll riflessjoni tal-istat li kien u għadu jinsab fih il-Partit Nazzjonalista. Semmejt meta wieħed jiġi biex jaħseb min jista' jkun il-kap eventwali tal-Partit Nazzjonalista, hemm ċertu karigi fil-Partit Nazzjonalista. Għas-teżorir ma kont se ngħidlek, jiġifieri dana kellhom sitwazzjoni fejn għandek karigi viċi kap. Li spiċċa jiġi okkupat il-rwol tiegħu mill-viċi kap, jiġifieri iktar minn hekk sitwazzjoni fejn il-Partit Nazzjonalista mhux biss għandu problema f'dik li hija politika tiegħu ma għandu problema wkoll f'dik li hija attrazzjoni ta' nies li jridu jagħtu partiċipazzjoni jipparteċipaw fil-Partit Nazzjonalista. Altrum il-Partit Laburista li kif qed naraw mhux biss li għandna żewġ kandidati validissimi u li l-mistoqsija fuqhom kulħadd kienet proprju dik id-dilemma li għandek żewġ kandidati
kif ħatażel bejn żewġ kandidati tajbin, però wkoll fl-istrutturi u fil-grupp parlamentari l-aħħar elezzjoni ġenerali kienet elezzjoni l waslet biex ikonna grupp parlamentari b'saħħtu ħafna li naħseb jiena b'differenza minn amministrazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista preċedenti li kienu jitkellmu fuq nuqqas ta' talent li minnu jrid jażel Lorenz Gonzi il-gabinetti tiegħu nena naħseb li kbar biċċa ta' ras li kellu il-Prim Ministru Joseph Muscat u l ħajkollu l-Prim Ministru eventwali ikun bej Chris Fern u Robert Abela se jkun kif se jkun qed jimmassimizza l-potenzjal ta' dawn in-nies li għandu fil-grupp parlamentari, inkluż il-membri parlamentari li għandhom żgħar li narawhom li għandhom parteċipazzjoni u rwol ħafna attiv fil-ħidma politika tagħhom. U fuq kollox, iż-żewġ kandidati jaraw ir-rwol importanti mhux biss fil-periferija, anzi, iż-żewġ kandidati tkellmu tul dawn l-aħħar ġimgħat anka permezz tal-kampanji pożittivi rispettivi tagħhom li jaraw ir-rwol anka importanti fil-gvern ġdid immexxi minn persuna wieħed minnhom, Alex. Ġifieri kemm Chris qed jara r-rwol għal Robert f'każ li jkun Chris Fern li jiġi elett u vice versa wkoll Robert Abela jara r-rwol importanti għal Chris Fern jekk ikun elett Robert Abela. L-iktar element li jiddistingwi u ddistingwa bl-aktar mod ċar issa barra kif qed tajjeb inti l-professjonalità u nixtieq nieħu din l-opportunità wkoll sabiex nirringrazzja l-amministrazzjoni immexxija mill-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef u s-CEO Randolph De Battista l-ewwel nett għal mod metikolus illi mhux biss intramat is-sala taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fejn ħajkun qiegħed. Ekku, biex hemmhekk qed nisimgħu fl-isfond, qed nisimgħu lill-Kummissjoni Elettorali qed tagħti l-istruzzjonijiet ġifi qed naraw l-iżviluppi. U dak li qed titkellem il-mod organizzattiv li qed naraw fuq l-iskrin tagħna. Mill-lat organizzattiv fejn għandek illum il-ġurnata mhux biss hawnhekk imma anke il-mod jiena dalodu kont qed indur gażin f'kull distrett fejn kienu qegħdin jivvutaw u tibda tara l-flow tan-nies illi kienu qed qawwa ħafna, speċjalment fl-ewwel 5-6 sigħat fil-għodu fejn il-flow tan-nies kienet jivvutaw kważi 60%, tara l-professjonalità bl-imwejjed kollox illi marħarin. Però l-iktar element illi jiddistingwina hija l-għaqda f'dan il-partit. U llum il-ġurnata anke kif rajna fil-kampanja kellek jiena niftakar il-kampanja tmexxija tal-Partit Nazzjonalista tara l-kandidati jitqatlu jajru lil xulxin fuq it-televiżjoni issa daw waħseb wara x'kienu jagħmlu f'kamra imsakrin u tibda tara l-uġiq ta' żgħar illi kellu l-Partit Nazzjonalista l-mod eżemplari illi tmexxew il-kampanja il-ġiex kandidati meta tibda tara l-istejjer banali u fittizzi illi daw bdew jivvintaw. Għalunna tellaw storja l-biraklula li kienaw jew il-bira. Il-pulizija fil-garaġġ taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Kien persuna għaddit nofsija u għalunna li għax daħal barrani u l-pulizija pruvaw joħorġuh. Għalunna illi. U jirtiraw l-istorja mbagħad. U jirtirawhom li jinbidlu l-lokkijiet, storja li ġiet tar-Raba Solar, iffissati daw bir-Raba Solar, storja li ġiet miċħuda ftit wara mill-President mill-amministrazzjoni tal-Partit Laburista, imma li dan tajb li ngħidu li dak il-post kienet jintuża mill-Kummissjoni Elettorali, imma meta tara l-għaqda li kellna li ikollok il-ġiex kandidati li qegħdin jgħidu isma' Chris, jien għandi bżonn il-Robert illi jkun spalla miegħi parti mit-tim tiegħi. Robert illi jgħidlek jien għandi bżonn il-Chris ikun parti mit-tim tiegħi. Illi jkollok il-ġiex kandidati illi jgħidulek aħna rridu nimmassimizzaw u nużaw kull element fil-grupp parlamentari. Illi jkollok il-kampanja li titmexxa b'dan il-mod tant eżemplari mhux biss mill-kandidati manka mill-persuni li kienu l-ċuħ tal-kampanja wkoll li għenu lill-kandidati f'din il-kampanja ta' xahar sabiex iwasslu l-messaġġ tagħhom. U l-iktar ħaġa issa importanti jiena f'kull elezzjoni jkollok individwi membri tal-Partit Laburista li jkollhom il-preferenzi tagħhom. Però issa l-iktar ħaġa importanti illi dan l-element ta' għaqda illi Joseph Muscat kien irnexxielu jibni matul dawn l-aħħar 6 snin u nofs minn għada mill-lejla stess kif joħroġ ir-riżultat u l-vot demokratiku tat-tesserati ikun issa ħareġ fil-beraħ għaliex ikonna r-riżultat. Issa importanti li minn għada stess nibdew il-ħidma b'lealtà pon wieħed wara l-mexxej il-ġdid illi ser ikun qiegħed jintażel. Jiena m'għandix dubju li l-maturità li rnexxielu
jinjetta fina il-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-maturità li jismaħna m'għandniex għalfej nibnu ħitan madwarna, aħna m'għandniex għalfej forsi kif konna nagħmlu fil-passat f'dan il-partit noqogħdu nitqatlu f'xulxin, noqogħdu nedew f'xulxin. Aħna l-avversarju politiku tagħna maħniex il-kandidati li qegħdin nikkontestaw f'elezzjoni bejnietna bħala laburisti, aħna l-koll laburisti hawnhekk, imma l-avversarju politiku tagħna huwa il-Partit Nazzjonalista, l-Partit Nazzjonalista illi taħarqu zaqqu għal progress ekonomiku u soċjali illi qed jagħmel dan il-partit. Il-Partit Nazzjonalista li ma' kull okkażjoni li jkollu jipprova jimmina isem pajjiżna internazzjonalment. Il-Partit Nazzjonalista li jagħmel minn kollox sabiex jipprova jakkwista il-poter anka billi jipperikola tant xogħlijiet ta' ħaddiema Maltin u Għawċin, tant investimenti ta' Maltin u Għawċin. U għalhekk huwa importanti. Huwa importanti li il-messaġġ, l-injezzjoni ta' għaqda illi daħħal Joseph Muscat fina u ninsab ċert illi il-kandidati minn ħajkun ir-rebbieħ, minn ħajkun il-persuna li ma jkunx ġielet bħala mexxej. It-tnejn illi huma ħajkunu qegħdin jaħdmu fit sabiex mhux ħanejt jerġgħu jaqdu l-partit għax il-partit kien għadu u baqa' maqut. Imma issa naraw illi ninaqdu l-koll flimkien wara l-mexxej sabiex sentejn u nofs oħra nerġgħu naraw il-Partit Laburista rebbieħ għaliex meta jirbaħ il-Partit Laburista tirbaħ Malta u jirbħu l-Maltin u l-Għawċin. Hemmhekk għandna nusaw l-enerġija tagħna. Ċertament tispikka l-għaqda anka fil-Partit Laburista u rajnija anka f'dawn il-kampanji, diġà rajnieh forsi dawk li għadhom kemm inaqdu magħna nfakkarkom li għandha xandira speċjali se tkompli għaddejja sas-sigħat bikrin tal-ħadd filgħodu fejn hu mistenni li joħroġ ir-riżultat ta' min se jkun elett mexxej tal-Partit Laburista u anka nistennew minn ħin għal ieħor dawn l-iżviluppi permezz anka ta' ċifri jibdew jitilgħu anka fuq l-iskrin, iżda se nerġgħu naraw is-silta l-aħjar siltiet mill-kampanji rispettivi tal-kandidati fejn imbagħad kien hemm mument fejn inaqdu flimkien fejn ġew flimkien Chris Fern u Robert Abela, xi ħaġa verament sabiħa li ħadd ieħor kif għedna joħlom li jkollu iżda il-Partit Laburista jgħixha ta' kuljum naraw. Meta tara dawn il-filmati, Jonathan, ma tistax ma tgħidx kemm il-Partit Laburista anka dejjem joħroġ aktar b'saħħtu f'mumenti anka fejn jara bidla. Jiġifieri kif konna ngħidu qed naraw bidla qed isseħħ propju il-lejla fejn se nkunu qed nesperjenzaw il-Partit Laburista propju meta jinsab fuq l-għadba tal-anniversarju tal-100 sena mit-twaqqif tiegħu qed jara bidla ta' mexxej ġdid. Kif qallek aktar kmieni kellek ovvjament numru ta' tesserati li jappoġġaw kandidatu jappoġġaw lil ieħor ovvjament kulħadd jikkampanja. Kellek ukoll l-organizzazzjoni f'dan il-Partit Laburista tliet timijiet li issa minn għadha daw ħerġu jiffukaw il-ħidma tagħhom fuq waħda u naħseb li l-attività tal-ġimgħa kienet ukoll riflessjoni tal-kobor tal-Partit Laburista li ġdan l-attività indirizzata minn Joseph Muscat naħseb jiena kienet impressjonanti b'dik li attività ta' nies. U għadna rridu naraw propju għada. Għada fl-4 nofsinhar il-Padiljon Sportiv raħa ġdid kulħadd jattendi hemmhekk għal biex jilqa' lill-mexxej ġdid tal-Partit Laburista. Eżattament, wieħed jistenna li tfoll l-ġimgħa tkun issa qiegħda tkun hemmhekk għada biex tisma' l-ewwel indirizz tal-Prim Ministru u l-mexxej Laburista l-ġdid. U hemmhekk nistennew li se jkun anke l-mexxej ġdid jagħti l-ewwel sinjal tiegħu. Mhux hekk, ġifieri antiċipazzjoni kbira l issa. U hija riflessjoni wkoll din il-kampanja ta' kemm huwa l-Partit Laburista kien u għadu l-iktar forza politika b'saħħitha f'pajjiżna fis-sens li minkejja ċirkostanzi u l-avvenimenti li żvolġew fl-aħħar xhur rajna l-istħarriġ tal-opinjoni pubblika xorta l-Partit Laburista jibqa' l-iktar
partit fdat biex imexxi l-pajjiż pajjiżna u mhux taf xejn għaliex meta wieħed ukoll jara kif iġġestixxa din il-kampanja, il-mod kif il-kandidati rispettivi konduċew ruħhom fil-kampanja. Mhux taf xejn li nies jobdaw lill-Partit Laburista biex imexxi l-pajjiż. Il-Partit Laburista jibqa' l-iktar partit idonju biex imexxi l-pajjiżna fi żmien li ġej. Elix, il-ġustizza soċjali għaw barra propju f'dik il-lapida li hemm barra dan il-prinċipju jissemma b'mod ħafna importanti għaliex il-ġustizza soċjali huwa valur tant imħaddan mill-Partit Laburista. Il-kandidati li kellna propju anka din l-elezzjoni saħħu tnejn li huma fuqu. Ara, jekk tneħħi il-valur tal-ġustizzja soċjali mill-Partit Laburista, il-Partit Laburista jista' jibqa' ma jeżistix iktar. Jiġifieri il-Partit Laburista huwa il-leħen fis-soċjetà tagħna tal-ġustizzja soċjali. U l-bieraħ anka kif rajna wkoll kif qed fl-ewwel interventi għaj li dan kien ukoll il-messaġġ prinċipali tal-ġiex kandidati. Però il-bieraħ anka dan kien l-element anka li spikka fid-diskors li għamel l-aħħar diskors tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-valur, l-element tal-ġustizzja soċjali li kien ċentrali. Jena l-iktar ħaġa li ddejjaqni Edward, meta jkollok ċertu persuni, Jonathan, jgħidulek isma', imma x'inhija d-differenza bejn il-Partit Laburista u dak li jemmen il-Partit Laburista u dak li jemmen il-Partit Nazzjonalista. U l-bieraħ il-Prim Ministru Joseph Muscat ta' l-eżempju ħaj, l-eżempju ċar ta' x'inhija l-ġustizzja soċjali. Il-ġustizzja soċjali hija każ meta jkollok persuna illi forsi qabel kella problemi, koppja li kella problemi ta' fertilità, qabel ma kellix leħen, ħadd ma kien jagħti widen tal-problema li kienet taffaċċja, u kien dan il-gvern li lil dawn il-persuni tom l-opportunità sabiex l-avvanz xjentifiku li għamel il-qasam tal-mediċina jkunu jistgħu jibbenefikaw minnu b'xejn fl-isptarijiet tagħna. Il-ġustizzja soċjali hija l-għajnuna ta' 10,000 euro illi qegħdin nagħtu lil persuni sabiex ikunu jistgħu jadottaw huma wkoll, ikollhom dik l-opportunità huma wkoll. Il-ġustizzja soċjali hija dak il-pensjonant illi kif qal il-Prim Ministru kien jibatlu email u kienu kif qal il-Prim Ministru l-ikbar rebħiet illi jagħmel matul iż-żmien illi jagħmel Prim Ministru u jmexxi lil dan il-partit illi jgħidlu grazzi Joseph Muscat, grazzi Gvern Laburista illi lili tajtni dik xi ħaġa iktar biex ikolli dinjità biex inkun nista' ngħix kwalità ta' ħajja aħjar. Il-ġustizzja soċjali hija l-għajnuna l-benefiċċji soċjali li nkomplu nagħtu pereżempju sabiex ngħinu aktar persuni b'diżabilità sabiex jew jintegraw fid-dinja tax-xogħol jekk ikunu jistgħu jaħdmu jew inkella jekk ikollhom diżabilità severa ikunu jistgħu jingħataw aktar għajnuniet finanzjarji sabiex dawn ikunu jistgħu jgħixu ħajjithom bl-aktar mod indipendenti possibbli. Dawn huma l-valuri li jenna bħala Partit Laburista għandna niċċelebraw bħala l-isbaħ valuri, l-valuri illi jiddistinguna minn ħaddieħor u l-isbaħ ħaġa nerġa' nirrepetiha. Jekk tanalizza, jekk tara dak illi tkellmu dwaru kemm Roberta Bela bl-aktar mod ċar, kemm Chris Fern bl-aktar mod ċar, kienet illi dawn il-valuri jixtiequ jagħmluhom u jkomplu iżommuhom kif żammhom Joseph Muscat ma qalbu matul dawn l-aħħar snin. Huma wkoll għalunna bl-aktar mod ċar li daw ħajkunu il-kumpass politiku tagħhom sabiex dan il-pajjiż illi kif qal Jonathan kellu ċertifikat pożittiv ieħor. Jekk forsi l-Partit Nazzjonalista bil-ħsara illi jagħmel barra mill-pajjiż ħaseb illi ħajjitfa dellikra fuq dawn iċ-ċertifikati illi l-Aġenziji ta' Kreditu Internazzjonali kienu qegħdin ituna, reġa' tilef battalja oħra illi jagħmel kontra pajjiżna l-Partit Nazzjonalista li x'kellna għal darba oħra ċertifikat ieħor. Imma l-isbaħ ħaġa mhux iċ-ċertifikat. L-isbaħ ħaġa hija illi dak il-ġid li qegħdin noħolqu, dak it-tkabbir li qegħdin noħolqu inqasmuh bl-aktar mod ġust ma' kulħadd imma bl-iktar mod speċjali ma' dawk l-iktar vulnerabbli, ma' dawk l-iktar li għandhom bżonn, ma' dawk l-iktar li qatt ma kellhom leħen fis-soċjetà tagħna. Ekku, se nkomplu b'aktar diskussjoni u żviluppi brabta mal-lat tal-voti f'din l-elezzjoni għal mexxej tal-Partit Laburista minn ħin għal ieħor fil-fatt se nkunu qed nitkellmu anka ma'
chairperson tal-Kummissjoni Elettorali fih dan il-Partit Laburista Dean Healey forsi ikun jista' jingħaqad magħna u jaġġornana bl-aħħar żviluppi qabel ma nkomplu bid-diskussjoni. Hawnhekk kif qed taraw warajja hawn il-graf fejn qed naraw 92%, 92.5% anzi membri eligibli li jivvotaw huma membri tal-Kungress tal-Partit Laburista li allura ifisser huwa turnout qawwi ħafna. Din nilqak magħna fil-programm ċertament hemm ħafna x'tagħmel ilek taħdem mhux ħażin f'dan, ġifieri issa wasalna qed naraw il-proċess jimmaterjalizza, ġifieri waslu l-kaxxi kollha, forsi tgħidilna anke issa l-proċess fiex wasalna u meta bħala ġurnalist meta se jibda dak l-imbierek sorting meta nibdew naraw iktar żviluppi. Għadhom kif waslu ftit tal-minuti ilu l-kaxxi ta' għawdex ukoll qasamnihom ma' dawk l-imwiet illi kienu lestew bir-rikonċiljament tagħhom. Bekk ġiltu iktar allura. Ekku, qasamna x-xogħol biex inħaffu iktar il-proċess, bħalissa dej l-aħħar fażi tas-sorting fejn bħalissa ovvjament qegħdin naraw illi l-ammont ta' ballot sheets illi għandna neqsin huma l-ammont ta' ballot sheets illi jinstabu fil-kaxxi effettivament. Dak il-proċess wasal fl-aħħar minuti tiegħu. Appena jingħalaq dak il-proċess imbagħad jibda l-aħħar fażi li m'għandix dubju li kulħadd qiegħed jistenna l-iktar waħda eċitanti il-proċess tas-sorting fejn hemmhekk nibdew naraw tal-inqas ikollna indikazzjoni viżwali biex għax jinteressa l-Kummissjoni l-iktar imma minn qed isegwina żgur li hemmhekk l-iktar l-ikbar interess li għandu ma nibdew hemmhekk. U se nkunu qed naraw hawnhekk fuq dan l-iskrin ukoll. Ħankunu qegħdin nagħlqu kaxxa u fuq l-iskrin li qiegħed jidher hawnhekk warajna ħankunu qegħdin nagħlqu kaxxa b'tali mod li appena jkollna r-riżultat ta' dik il-kaxxa jkun jista' mbagħad jiġi trasmess live il-riżultat tagħha u nkomplu b'dak il-mod sa ma jingħalqu l-kaxxi kollha prattikament. Ġifieri huwa proċess li tal-inqas huwa viżwalment daqsxejn iktar engaging milli forsi imdorrijin bih. Kollox miexi ħarir ukoll, jiġifieri l-affarijiet satejn wara ġew il-kaxxi kollha kważi prattikament. Le, fimni konna nafu li possibilment l-aħħar waħda li ħatasal li jagħtaw dex dik waslet ukoll, qassamna xogħol bejn l-imwejjed li kienu lesti mir-rikonċiljament tagħhom, wasalna fl-aħħar fażijiet, dalwaqt jibda s-sorting jiġifieri. Allura qed nistennew li ftit tal-minuti oħra jibda s-sorting għal x'ħin iskom qed tismgħu dan? Il-ħin huwa 11 kwart kważi. 11 kwart. Kalkula li sa 11 ikun beda s-sorting, ġifieri minn hemm il-qoddim imbagħad il-proċess kulħadd ikun jaf fejn ikun sejjer, ġifieri anke min-naħa tagħna nkunu nafu wkoll malli jibda s-sorting bejn wieħed u ieħor kemm fadlilna ħin ukoll. Aħna nirringrazzjaw ħafna din u ċertament nirringrazzjaw lilek u l-kumplament tal-Kummissjoni Elettorali li ħadmet bisħiħ dwar dan. Infakkarkom li kif qalilna din għal ħabta tal-11 ġifieri daqs kwarta oħra jibda s-sorting, jidher li l-affarijiet mixin b'ritmu mexxej ħafna u allura jibdew anke żviluppi importanti dwar din l-elezzjoni għal mexxej tal-Partit Laburista. Se nsegwu s-servizz tal-istorja kollha tal-mexxejja tul iż-żmien kollu tal-Partit Laburista. L-ewwel kellna waqfu għaliex ovvjament kellna żvilupp importanti fejn waslu l-aħħar 3 kaxxi minn Għawdex. U allura issa nkunu nistgħu insegwu dan is-servizz u nkomplu wara ninaqdu hawnhekk biex inkomplu bid-diskussjoni. Partit Laburista, partit li nsab fuq l-għadba li jiċċelebra l-100 sena mit-twaqqif tiegħu, partit li dejjem żamm mal-prinċipji tiegħu tal-ġustizzja soċjali li joħsib l-interessi tal-ħaddiema u li xpruna il-progress fil-pajjiż. Il-Partit Laburista beda bħala dik magħrufa il-Kamera del Lavoro. L-ewwel mexxej kien imsejjaħ bħala President. Dan kien William Savona li kien jiġi iben Sigismondo Savona, l-ewwel direttur tal-edukazzjoni fi żmien il-ħakma Ingliża. William Savona kien il-President tal-Kamera del Lavoro biex imbagħad fl-1925 beda jissejjaħ l-ewwel mexxej tal-Partit tal-Ħaddiema u mexxa l-partit tal-sentejn sħaħ biex imbagħad meta sar il-Compact ftehim ta' alleanza mal-Partit Kostituzzjonali ta' Gerald Strickland, it-tmexxija għaddiet f'idin il-Kurunell Michael Dundon. Dan ġara fl-1927 meta Savona ma rnexxilux jiġi elett fil-Parlament, magħruf dak iż-żmien bħala l-Assembleja Leġislattiva. Għalhekk it-tmexxija tal-partit fi żmien sħubija fil-Gvern ma' Strickland għaddiet f'idejn Dundon. Dundon dam ftit aktar minn sena fit-tmum tal-partit biex wara it-tmexxija għaddiet f'idejn tabib mill-Birgu.
Paolo Boffa dam imexxi l-partit tal-20 sena fit-tletinijiet u fi żmien il-gwerra meta l-iżvilupp kostituzzjonali u dak politiku waqaf ħesrem. Iżda mbagħad Boffa malajr għaqad lil partit tal-ħaddiema forza politika b'saħħitha eżatt wara l-gwerra. Bil-Kostituzzjoni tal-1947 terġa' tagħti lil Malta gvern responsabbli mingħand il-Gvern Imperjali Ingliż, Boffa sar l-ewwel Prim Ministru Laburista. Boffa embarka fuq numru ta' riformi soċjali u beda jibni pajjiż li kien mifni bit-tifrik u l-faqar li ġabet it-tieni gwerra dinjija. It-tmexxija ta' Boffa waqfet f'Ottubru tal-1949. Bil-kwistjoni tal-Marshall Aid għajnuna finanzjarja biex tajn lil Malta tqum fuq saqajja wara l-gwerra twassal għal dik imsejħa bħala split fil-Partit tal-Ħaddiema. Dom Mintoff ħaf idejh il-partit f'konferenza ġenerali li fija irringrazzjat lil Boffa tax-xogħol u l-kontribut li ta' iżda ħasset li m'għandux jibqa' jmexxi lill-partit. Dom Mintoff ta' isem ġdid lill-partit, The Malta Labour Party. Hekk beda jissejjaħ u fl-1955 Mintoff sara l-ewwel darba Prim Ministru ta' 39 sena. Mintoff mexxa lil Malta Labour Party għal 35 sena, l-aktar mexxej li dan fit-tmum ta' dan il-partit. Tul it-tmexxija tiegħu il-partit għadda mill-kwistjoni politiko-reliġjuża tas-sittinijiet li waslet għall-interdett mill-Knisja Maltija fuq kull min ivvota lil Malta Labour Party. Fis-sebgħinijiet meta reġa' sar Prim Ministru u kiseb mandat biex jiggverna għal 3 darbiet konsekuttivi, il-Perit Mintoff embarka fuq numru ta' riformi soċjali li huma s-sisin ta' dak li għandna llum. Bil-viżjoni ta' dan il-mexxej Laburista, Malta għaddiet minn żewġ kisbiet politiċi. Ir-Repubblika li fissret ukoll il-kap tal-Istat ma tibqax il-Kuruna Ingliża iżda jkun ċittadin Malti. L-akbar kisba politika għal Mintoff u l-Gvern Laburista tas-sebgħinijiet tibqa' il-ħelsien li ma fissirx biss l-eluq tal-bażi militari Ingliża, iżda l-ħelsien kien fis-sens wiesa ta' poplu mhux se jibqa' dipendenti fuq il-barrani, iżda li beda jibni ekonomija li r-rota tagħha ddur bl-investimenti u l-progress li jġib islim u l-paċi. F'Diċembru tal-1984 Mintoff irreżenja minn mexxejju floku laħaq Karmenu Mifsud Bonnici. L-avukat Bormlis ħadem għall-għaqda mhux biss bħala mexxej, iżda anke fi żmien li għamel Prim Ministru ta' Malta. Wara li tilef l-elezzjoni ġenerali tal-1992, Karmenu Mifsud Bonnici żamm is-siġġu parlamentari iżda rreżenja minn mexxej. Minflok Dr. Mifsud Bonnici, id-delegati Laburisti għażlu lil Alfred Sant li modernizza u riforma lil Partit Laburista, ġeddet il-politika Laburista bilan li l-partit ikun relevanti fi snin design u għamel ċert li l-messaġġ Laburista jibda jasal b'mod ċar meta saħħaħ b'mod qawwi il-medja tiegħu li dak iż-żmien anki twesset għat-televiżjoni u eventwalment anki għal fuq l-internet. Taħt it-tmexxija tiegħu il-Partit Laburista kellu dar ġdida minn fejn jopera, iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Alfred Sant rebaħ l-elezzjoni ġenerali tal-1996 maġġoranza ta' madwar 8,000 vot. Għal dak iż-żmien huwa kien għadu kif mexxa kampanja moderna. Alfred Sant dan Prim Ministru sentejn wara li ħass li l-maġġoranza li kellu fil-gvern kienet qed tiġi kompromessa minħabba l-kwistjoni tal-proġett tal-Marina fil-Kottonera. Sant baqa' mexxej tal-Malta Labour Party sal-2008. Wara telfa Bisbrix fl-elezzjoni ġenerali ta' Marzu tal-2008, Sant ħabbar ir-reżenja immedjata tiegħu u temporanjament floku għad Charles Manjon. In-notar minn ħalluqa għamel xarejn bħala mexxej interim biex imbagħad f'Ġunju tal-2008 Joseph Muscat sar il-mexxej ġdid ta' 34 sena. Dr. Muscat riforma l-istrutturi u tawi ġdid lill-Partit Laburista. Joseph Muscat wellet ukoll moviment ġdid ta' moderati u progressivi madwar il-Partit Laburista. Il-prinċipji tal-ġustizzja soċjali, l-ħidma favur il-ħaddiema u l-middle class u favur il-mobilità soċjali baqgħu s-sisin ta' partit li issa għadda minn rinaxximent tal-ideoloġija xellugija tiegħu. Joseph Muscat bena ġenerazzjoni rebbieħa li waslet biex il-Partit Laburista ritorna fil-gvern fl-2013 b'maġġoranza kbira ta' 36,000 vot.
4 snin wara Joseph Muscat reġa' sar Prim Ministru għat-tieni darba b'mandat iktar b'saħħtu. Huwa kiseb l-akbar rebħa elettorali mill-indipendenza lil hawn meta l-partit li mexxa kiseb 40,000 vot iktar mill-partit fl-oppożizzjoni. B'kollox, Joseph Muscat rebaħ 10 elezzjonijiet konsekuttivi, maġġoranzi waħda ikbar mill-oħra. Il-Gvern Laburista mill-2013 li hawn jibqa' mfakkar li ta' ġdid lil pajjiżna foqsma differenti. Pajjiżna beda jħares lejn orizzonti ġodda u minn ekonomija mifnija b'deficit beda jkollna surplus. L-ekonomija ta' Malta għaddiet minn tkabbir ekonomiku wieħed wara l-ieħor mingħajr preċedent. Fil-fatt Malta b'Joseph Muscat fit-tmum tal-pajjiż irreġistrat l-ikbar tkabbir ekonomiku fl-Ewropa. Il-qatt niżel l-inqas livell fl-istorja ta' dan il-pajjiż waqt li nħolqu eluf ta' impjiegi fost oħrajn f'setturi ekonomiċi ġodda. Fuq kollox il-ġid li ħoloq qed jibqgħu jgawduh il-familji Maltin u għawċin kollha. B'Dr. Muscat mexxej tal-Partit Laburista, il-pajjiż għamel anki kisbiet kbar fil-qasam ta' drittijiet ċivili li poġġew lil Malta mal-aqwa pajjiżi fid-dinja f'dan il-qasam. Dan meta sa ftit snin qabel biss pajjiżna kellu gvern li ħadem kontra dħul tad-divorzju. Tul l-istorja tiegħu il-Partit Laburista iffaċċja żminijiet diffiċli u ta' sfida. L-istorja dejjem uriet li l-partit ħareġ aktar b'saħħtu minn qabel. Hekk ġara fl-1932 meta l-Partit Laburista kien qodu sparixxa minħabba ċirkostanzi politiċi ta' dak iż-żmien. Sa 15-il sena wara taħt it-tmexxija ta' Paolo Boffa, il-partit kiseb rebħa elettorali enormi. Ġara l-istess fl-isplit li għadda minna l-partit wara l-gwerra, iżda sa 6 snin biss wara Mintoff ġab rebħa kbira oħra fl-1955. Iż-żmien diffiċli għall-partit feċċ ukoll fis-sittinijiet waqt id-dnub il-mejjed impost fuq is-soldati tal-Azzar, iżda finalment il-partit ukoll reġa' ssaħħaħ u biddel lil pajjiżna. Fl-era moderna l-Partit Laburista rkupra wkoll minn żmien diffiċli fejn qabel l-2008 kien hemm biss okkażjoni waħda fi 30 sena li l-Partit Laburista kiseb l-appoġġ tal-maġġoranza assoluta f'elezzjoni ġenerali. L-istorja għalhekk urid ta' bilħaq li l-Partit Laburista qatt ma qata' qalbu quddiem l-ostakli li sab sabiex iwettaq fil-prattika twemmin tiegħu. Hekk kompla jagħmel Joseph Muscat li mexxa l-Partit Laburista għal 11-il sena u nofs. Huwa se jkun qed jirreżenja minn mexxej tal-Partit Laburista u Prim Ministru f'Jannar tal-2020. Biex bekk f'Jannar il-membri kollha tal-Kungress tal-Partit se jagħżlu id-9 mexxej tal-Partit Laburista. Hemmhekk rajna servizz estensiv brabta mal-istorja kollha tal-mexxejja li kienu mexxew lil dan il-Partit Laburista u propju illejla il-Partit Laburista se jkollu mexxej ġdid li se jkun qed imexxi u se jkun anka eventwalment imexxi lil Malta għaliex min se jkun qed imexxi l-Partit Laburista se jkun anka Prim Ministru ta' Malta. Kif rajna aktar qabel kellna lil chairperson tal-Kummissjoni Elettorali fih dan il-Partit Laburista din Healy din għalilna li minn ħina li ħor qed nistennew li jibda il-proċess tant mistenni il-proċess ta' sorting fejn hemmhekk nibdew naraw il-voti jiġu wiċċhom il-fuq l-imwejjed u jibda anka il-voti jinxteħtu fil-garżelli rispettivi taż-żewġ kandidati, Chris Fern u Robert Abela. Allura hemmhekk jibdew l-ewwel ċaqliq l-ewwel żviluppi u allura mbagħad fuq l-iskrin anka ta' warajja se nibdew naraw permezz tal-grafika real time, jiġifieri wara li l-Kummissjoni Elettorali tkun għalqet kaxxa jkunu jngħaddu il-voti ta' dik il-kaxxa partikolari ta' dawk il-voti nibdew naraw il-voti miksuba miż-żewġ kandidati rispettivi. U qabel ma komplu ma Alex u Jonathan infakkarkom li propju min se jkun qed jiġi elett propju il-lejla f'dawn is-sijat li ġejjin, allura nħeġġixkom biex tibqgħu seguna f'din ix-xandira speċjali għada se jkun qed jindirizza il-sessjoni li f'biha jiġi fit-tmiem it-tielet kongress tal-Partit
Laburista u allura kulħadd huwa mħeġġeġ biex fl-4 ta' nofsinhar jingħaqad hemmhekk ġewwa il-Padiljun Sportiv ta' Raġid biex isegwi l-indirizz tal-mexxej ġdid elett tal-Partit Laburista li mbagħad anke se jkun Prim Ministru ta' Malta. Jonathan, il-kummenti konklusivi tiegħek dwar kampanja li rajna fi spazju ta' ftit ġimgħat mill-żewġ kandidati Roberta Bela u Chris Fern tkellimna anke dwar temi li ddiskutaw u tkellmu dwarhom huma x'jaħsbu l-aħjar li għandu jsir għal-pajjiż, il-pajjiż għandu għal xi ħares. Hemm ċertu għaġġ ġifieri qabilkom anke kien hemm Byron li huwa Byron Camilleri li huwa il-whip tal-Grupp Parlamentari Laburista, il-Grupp Parlamentari iħares il-qudiem biex ikollu mexxej ġdid biex ikompli il-programm ta' ħidma ta' dan il-gvern li għandu mandat b'saħħtu. Mandat b'saħħtu ħafna. Kommenti tiegħi huma kienet il-kampanja li tagħmel ġieħ lil kandidati rispettivi kemm lil Chris Fern u kemm lil Roberta Bela, ġestew kampanji ta' ċertu portata, naħseb li jagħmlu ġieħ mhux lilhom biss individwalment imma naħseb jagħmlu ġieħ il-Partit Laburista bħala partit u naħseb jinsab ottimist kif tkellem aktar kmieni wkoll Alex ottimist li l-għadda fil-Partit Laburista mhux se tibqa' kif inhi ma tkompli tissaħħaħ. Minn għada il-Partit Laburista ħajkompli jissaħħaħ wara skop wieħed, skop li jibqa' il-partit fil-gvern, però aktar minn hekk jibqa' l-partit li qed jagħmel id-differenza fil-ħajja ta' kull Malti u Awċi kif għamel f'dan l-aħħar 6 snin mod konsistenti li għamel id-differenza l-aħjar li ħassew għan-nies u b'mod konsistenti l-appoġġ tiegħu kompla jikber u se jkompli jikber fi żmien li ġej. Alex, il-ħidma ta' dan il-partit hija hawnhekk f'pajjiżna hija wkoll f'livell Ewropew anke permezz tal-ħidma tagħkom bħala membri parlamentari Ewropej, il-mexxej ġdid se jkun anke qed jagħti l-ewwel sinjali tiegħu anke f'diskorsi se jkun qed jagħmel proprju għada. Ara, kif qed ukoll fil-interventi li għamilt qabel. Jiġifieri dan huwa il-Prim Ministru li ħajkun qiegħed jiġi elett minn hawn ftit tal-minuti oħra, ħajkollu biċċa xogħol fuq ġiex binari illi nkomplu għaddejjin bil-ħafna pożittiv illi kellna però u nixtieq nitkellem fuq dawk l-isfidi li għandna, jindirizza dawk l-isfidi li għandna u int għamilt referenza l waħda minnhom. Jiġifieri aħna ma rridux inkunu dak il-partit illi ma narfux fejn għandna diffikultà, anzi rridu nkunu dak il-partit illi kif dejjem għamel anke Joseph Muscat fit-terminu tiegħu illi dam jokkupa il-kariga ta' Prim Ministru u mexxej. Fejn għandna l-isfidi għandna nindirizzawhom u iva pajjiżna fuq bażi internazzjonali, speċjalment min-naħa ta' Parlament Ewropew, min-naħa ta' il-lent internazzjonali li kienet fuq pajjiżna, għandna bżonn li naħdmu issa sabiex nerġgħu naraw illi isem pajjiżna ma jkomplix ikun hemm min jieħu vantaġġ politiku u jkompli jħammiġunna. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar jekk issir ħsara internazzjonalment lil Malta, mhux ħajkun qed ibagħti Gvern Laburista, mhux ħajkunu qed ibagħti il-Prim Ministru l-ġdid issa li ħajkun qiegħed jinħatar imma ħajkunu qegħdin ibagħtu il-familji Maltin u Awċin. U għalhekk naħseb waħda mill-ewwel biċċiet ta' xogħol li ħajkollu issa l-Prim Ministru l-ġdid l-ewwel nett illi naraw illi numru ta' rakkomandazzjonijiet issa li għandna qudiemna li diġà aħna konna dejjem dak il-gvern illi saħħaħna is-saltna ta' dritt f'pajjiżna, jekk ħadd ieħor kien jajjarna fuq is-saltna ta' dritt, dan kien il-gvern illi sa mill-2014 mexxa 3 liġijiet illi tajjeb nibqgħu nitkellmu dwarhom u nfakruhom in-nies. 3 liġijiet revoluzzjonarji illi meta konna mmorru barra mill-pajjiż u konna ngħidulhom isma' pajjiżna m'għandux liġi dwar il-finanzjament tal-partiti, pajjiżna m'għandux Whistleblower Act, pajjiżna m'għandux liġi li telimina l-preskrizzjoni għar-reati kriminali fuq korruzzjoni fost oħrajn illi jista' jagħmel politiku u dak kienu l-ewwel 3 liġijiet illi dan il-gvern mexxa l-qudiem. Dan il-gvern kien il-gvern għalkemm jgħiduna fuq il-ġudikatura illi mexxa l-qudiem liġi sabiex ma jkunx il-kabinett il-Prim Ministru li aktar b'mod dirett b'rakkomandazzjoni lill President ġudikant, maġistrat jew imħallef, imma jkollok kumitat imwaqqaf mill-Kostituzzjoni sabiex janalizza il-kriterji, l-kapaċità ta' ġudikant li jitmexxa l-qudiem. Dan kien il-gvern illi jimplementa waħda mill-ikbar rakkomandazzjonijiet illi kienet ilha fuq l-iskaffa snin twal. Kienet qudiem il-Partit Nazzjonalista wkoll illi l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jinqasam
3 ġimgħat ilu dan il-gvern kellu l-kuraġġ li jimplementawha. Imissa huwa importanti li inkomplu nimplementaw numru ta' rakkomandazzjonijiet illi għandna qudiemna sabiex inkomplu innatfu isem pajjiżna barra minn xtutna. U l-Prim Ministru il-ġdid li ħajkun qed jiġi elett irid u aħna li ħajsibna jkun min ikun spalla ma spalla miegħu biex barra mill-pajjiż aħna min-naħa tagħna min-naħa tal-Parlament Ewropew imma fejn ikollu bżonna nkomplu nikkonvinċu u nagħtu il-vera stampa ta' dak li għaddej f'pajjiżna, il-vera riformi li għamilna u l-vera riformi li ħankomplu nagħmlu l-qudiem sabiex fl-aħħar mill-aħħar kif rajna u l-Prim Ministru ħallas kif qal prezz qares ħafna Joseph Muscat għaliex mexxa l-qudiem u irnexxielu naraw progress sostanzjali biex naslu biex insolvu l-omiċidju ta' Defni Caruana Galizja. U dan kollu li qegħdin nagħmlu, dan li ħankomplu nagħmlu sabiex inkomplu nsaħħu l-istituzzjonijiet f'pajjiżna issa huwa importanti li nkunu kollha kemm aħna grupp parlamentari, Europarlamentari, il-Kabinett spalla ma spalla mal-Prim Ministru l-ġdid sabiex nassiguraw illi ma nħallu l-ħadd illi jħammeġ isem pajjiżna. U għalhekk huwa importanti li nużaw l-elementi kollha fl-istrutturi kollha tal-partit, mill-grupp parlamentari, sal-eżekuttiv tal-partit, sal-ferat tal-partit, sal-kumitati lokali, l-attivisti, ħadd mu għarrimi f'dan il-partit. U l-mexxej ġdid ninsab ċert li ħajkun qed jaqqad dawn il-forzi kollha sabiex pajjiżna jkompli miex il-qudiem, sabiex il-Partit Laburista jibqa' l-ikbar forza politika f'pajjiżna u sentejn oħra nerġgħu nkunu hawnhekk quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista nerġgħu niċċelebraw rebħa laburista oħra ħalli Malta fil-5 snin ta' wara tkompli terbaħ ukoll. Jiena ċertament nirringrazzjakom ħafna u nirringrazzja li kontu naqattu magħna anke f'dawn is-sigħat tant tard tal-jum u nirringrazzja lilkom it-telespettaturi tibqgħu magħna sas-sigħat bikrin tal-ħadd filgħodu mistenni anke joħroġ ir-riżultat ta' min se jkun qed jinħatar mexxej ġdid tal-Partit Laburista wara elezzjoni li saret propju illum fjum il-votazzjoni li fetħet fit-8 ta' dalgħodu u għalqet fit-8 tal-lejla. U allura f'dan il-servizz qasir se nkunu qed insegwu l-aħjar siltiet minn dan il-jum fejn votaw iż-żewġ kandidati rispettivi għal din l-elezzjoni ta' mexxej tal-Partit Laburista, ivvota wkoll il-Prim Ministru u mexxej Laburista attwali Joseph Muscat u rajna li n-nies imorru jivvotaw biħġarhom. Kellna turnout ta' 92.5% f'din l-elezzjoni li nistgħu ngħidu huwa hija elezzjoni demokratika l-aħħar għaliex qed jivvotaw il-membri tal-Kungress tal-Partit Laburista. Insegwu dawn is-siltiet u nkomplu b'aktar diskussjoni tinsewx aktar żviluppi minn ħin għal ieħor fis-sala tal-voti fejn dalwaqt jibda l-proċess tas-sorting. Imma nsegwu das-servizz qabel.
Emmek rajna propju l-aħjar siltiet mill-jum il-votazzjoni li fetħet fit-8 ta' dalodu u il-votazzjoni baqet sa' 8 tal-lejla. Infakkarkom li propju satejn biss wara ftit aktar minn satejn, ġifieri jiena żammejt il-ħin eżatt fl-10 u 6 minuti waslu l-aħħar kaxxi. Kien hemm 3 kaxxi ta' 13 il-distret li jinkorporaw fihom il-lokaltajiet kollha f'Għawdex u allura sa satejn prattikament satejn wara il-kaxxi kollha kienu hawnhekk. Kollox hemm 44 kaxxa, illum kien hemm 42 kaxxa għaliex żewġ kaxxi l-oħra kienu tal-votazzjoni bikrija li propju saret nhar l-erba' għal dawk li jew huma involuti f'dan il-proċess ikunu AECs jew jkunu se jkunu qed jgħoddu anka il-voti jkunu involuti allura b'mod dirett f'dan l-att, allura ma jkunux jistgħu jivvotaw propju f'dan il-jum, jew inkella huma nies li għal xi raġuni oħra kienu disposti propju matul dan il-jum allura ma setawx jivvotaw. Hemmhekk qed naraw is-sala tal-voti, l-attività tidher miexja mhux ħażin hemmhekk, allura l-interess issa l-attenzjoni tagħna ddur propju hemmhekk għaliex dalwaqt jibda l-proċess ta' sorting kif qalilna iċ-chairperson tal-Kummissjoni Elettorali Din Healy. Nfakkarkom li it-turnout għal din l-elezzjoni ta' mexxej tal-Partit Laburista l-ewwel waħda li fiha qed jivvotaw il-membri li ilhom 5 snin ikunu jridu allura jħu ċertu kriterji f'dak li għandu xaqsam ma' żgħażagħ li ikunu daħlu membri sa minn 16 sena allura jridu jkunu ilhom 3 snin. U it-turnout għal din l-elezzjoni kienet ta' 92.5%, ġifieri ivvutaw 16,217, ġifieri f'dawk il-kaxxi kollha hemm 16,217 il-polza tal-vot li il-voti jinsabu wiċċhom l-isfel kif rajna u issa dalwaqt il-voti jiġu wiċċhom il-fuq u jibda il-proċess ta' sorting li jfisser li il-voti, il-polots tal-vot imorru skont il-preferenza Chris Fern jew Roberta Bela fil-garżelli rispettivi. Nilqa' miegħi issa lil Joe Gerada, opinjonista, u lill-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Laburista Mark Vella Bonnici, nilqakom miegħi u nirringrazzjakom li anka naqqattu f'dawn is-sejjat magħna. Naf ċertament li hemm ħafna nies qegħdin magħna qed isegwu b'ċertu kurżità u b'ċertu interess, mhux biss attivisti tal-Partit Laburista, imma nies li jħarsu b'ċertu interess lejn pajjiżna għaliex din hija elezzjoni qed taħtar ukoll Prim Ministru ġdid ta' Malta. Konet nitkellmu dwar is-suċċessi li kiseb dan il-moviment u ċertament il-kandidatura li għandna b'saħħitha qudiemna li kellu l-Partit Laburista b'saħħitha qudiemna, it-talent li tant umoni bih il-Partit Laburista, in-nies kellhom dilemma bejn Chris Fern u Roberta Bela xejdulek li t-tnejn li huma validi ħafna, it-tnejn li huma tajbin, iżda ma nistgħux inħarsu b'mod nostalġiku. Għax huwa faċli ġew li forsi nħarsu dik in-nostalġija ta' dak kollu li kiseb dan il-moviment, imma hemm laċċ biex niksbu iżjed u b'Roberta Bela jew Chris Fern dan huwa possibbli. Ċertament għandek kandidatura b'saħħitha ħafna kif qed tgħid inti, qiegħed tipprova tagħżel l-aħjar minn dak li ġew tajjeb ħafna u dan jawgura ħafna għal pajjiżna. Ċertament ukoll kif qed tgħid inti dan huwa mhux interess biss għal partitari Laburisti ma dan huwa għal pajjiż kollha qegħdin nitkellmu fuq il-karika tal-Prim Ministru. U naturalment wieħed qed iħares lejn din il-ħatra mhux b'mod nostalġiku kif qed tgħid inti għal dak li sar fil-passat, imma propju qegħdin nażlu persuna li trid tmexxina għall-isfidi li ġejjin. Mela nażlu lil xi ħadd li jkun kompetenti u kapaċi li għażmien li ġej jkun jista' jilqa' iċ-challenges u fl-istess inkomplu nibnu fuq il-tajjeb u s-suċċessi li saru, però flimkien ukoll noħolqu l-innovazzjoni u nsibu opportunitajiet ġodda biex mill-lat ekonomiku nkomplu nikbru. Imma wkoll il-tqassim tal-ġid li jkun iġġenerat jilħaq il-kulħadd. Fil-fatt iż-żewġ kandidaturi, il-żewġ kandidati li kien hemm b'mod partikolari oġbitni l-fatt li tkellmu t-tiljum tkellmu fuq il-issue tal-faqar u kemm importanti li nibqgħu naħdmu biex il-faxxa ta' isfel, prekarjat u n-nies qegħdin f'riskju tal-faqar neliminaw dik il-kategorija ħalli dejjem f'pajjiżna jkollna pajjiż li huwa mibni fuq
l-ugwaljanza, fuq il-ġustizza soċjali u naturalment dak miegħu nnifsu jġib iktar progress u jġib iktar paċi. Ekku, qabel mandur fuq Mark, jingħaqad magħna mill-ġdid il-Viċi President tal-Partit Laburista Lewis Gatt, forsi taġġornana ftit b'dak kollu li ġara sa sija ilu rajnik titkellem ma' Samuel dwar li waslu l-kaxxi ta' u issa naħseb l-affarijiet imxew ġmielhom. Mxew ġmielhom sew kif qed tgħid inti u kif ovvjament tistgħu tosservaw anke mis-sala tal-voti. Ir-reconciliation waslet veru fl-aħħar tagħha, fl-aħħar fażi tagħha, kif ħatkun lesta dil-fażi ovvjament ħammorru issa fil-fażi tas-sorting. Kont korrett inti għax qed tinna xi sija u nofsu hekk huma. Ġifieri ilu sija. Dejjem niġru wara l-ħin, dejjem niġru wara l-ħin. Li ħajkun qed jiġri forsi interessanti li ngħidulhom telespettaturi. Fil-proċess tas-sorting, meta mejda tkun qed tagħmel sorting, dawk il-voti ta' dak is-sorting ħajkunu qed jintgħaddu dik il-mejda ħadkun qed tintgħadd mill-ewwel. Jiġifieri kif isir sorting ta' mejda, il-counting assistants ħajoddu il-sorting il-polots ta' dik il-mejda. Għaldaqstant ir-riżultat ħajkun qed joħroġ allura kaxxa. Ovvjament, anke fid-display propju li ġi preparat għalikom permezz tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista, hemmhekk ir-riżultat ħajkun qed joħroġ kaxxa splitjat jiġifieri f'44. U għed irid jieħu kollox f'kuntest, ġifu ma jfissirx għax kandidat ikun fuq quddiem f'kaxxa ifisser. Irridu naraw kollox f'kuntest meta naraw l-affarijiet jieħdu iktar il-forma tagħhom. Li wieħed irid jikkalkula wkoll illi s-sorting ħajkun qed jibda kaxxa minn kull distrett. Jiġifieri ngħidu on average hemm 4 kaxxi kull distrett, on average, jiġifieri hemm fejn waħda, hemm fejn 5. Tant ikun spreadjat is-sorting, illi wieħed ovvjament allura jkun qed jara mod bilanċjat tal-polos tal-votazzjoni. Kif attenti wkoll imma fl-aħħar mill-aħħar riżultat tal-aħħar huwa r-riżultat. Ġifieri jintgħaddu kollha isir is-sorting kollu jintgħaddu u minn hemmhekk allura wieħed ikun jista' jasal għal konklużjoni tar-riżultat. Jiena Lewis ċertament nirringrazzjak ħafna, aħna l-attenzjoni tagħna żgur issa se tkun fis-sala ewlenija taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fejn hemmhekk issa dalwaqt kif qed tgħidin inti jibda l-proċess tas-sorting minn ħin għal ieħor. Ningrazzjakom u tax-xogħol tagħkom kollu. Grazzi ħafna Lewis hemmhekk tal-ħidma tiegħu hemmhekk kif qed naraw għalilna Lewis Gatt l-attività mhix ġmiela ħafna fis-sala ewlenija taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun hemmhekk għaddej il-proċess tal-rikonċiljazzjoni tal-voti l-aħħar ftit kif qalilna nifhem li huma mill-kaxxi ta' Għawdex li kienu l-aħħar kaxxi kif mistenni li waslu. Mark, Prim Ministru ġdid, mexxej ġdid li qed ikun qed jeliġġi l-Partit Laburista se jkun Prim Ministru wkoll li anke fil-fora internazzjonali se jkun qed jattendi summit, se jkun anke qed jistabbilixxi ruħu f'ħidma tant importanti. Il-Partit Laburista anke meta dejjem kien fil-gvern anke permezz ta' summits differenti li anke ġa f'pajjiżna l-Valletta Summit, iċ-Ċokem, ġifieri. Prim Ministru ġdid ukoll għandu dik il-ħidma tant importanti fuq spallejh. Ekku, nixtieq nibda billi naqbad punt milli attenti fl-introduzzjoni illi di mhix biss elezzjoni li tisegwu forsi l-Laburisti dawk li qegħdin id-dar, però hija elezzjoni li mhux biss qed isegwu l-Maltin, però hija elezzjoni qed isegwu pajjiżi madwar id-dinja kollha. Mhux biss dawk Ewropej, però mad-dinja kollha. Hawn media akkreditata li qed issegwi proprju llum hawnhekk. Taljana, Rai, hawn ħafna ġifieri stazzjonijiet madwar id-dinja kollha li qegħdin hawnhekk illum. U naħseb inkunu qed noqsu billi ma nħux l-opportunità li kont involut f'din l-elezzjoni mill-bidu sa kważi sa l-aħħar biex nirringrazzja lil kulħadd tax-xogħol sew u impeccabbli li sar biex il-lejla tintellaw iktar milli sempliċement neleġġu mexxej u Prim Ministru ġdid huwa show. Qed nagħmlu standards ġodda ta' kif wieħed għandu jimxi bl-iktar mod serju. Iva naqbel ma li inti Prim Ministru ġdid ħajkollu ovvjament jitlaq u jkompli fuq il-passi li għamel Prim Ministru Joseph Muscat. Mhix ħadkun xi ħaġa faċli, però naħseb hemm ħafna xogħol li jrid isir kemm min-naħa tal-Prim Ministru kif ukoll mill-Gvern il-Kabinett ġdid li ħajkollu Prim Ministru ġdid biex inkomplu ntejbu reputazzjoni li għandu pajjiżna. Mhix ħadkun faċli għax ovvjament
irna ngħidu li llum nista' nargumentaw li sirna fost l-aqwa fl-Ewropa, jekk mhux l-aqwa fl-Ewropa, però issa importanti nżommu dak l-standard. Ma nistgħux issa ngħidu l-ħaqna il-limit u nibdew niżlin. Il-ħaqna ċertu standards, in-nies jippretendu ċertu affarijiet minn għandna u issa sta għalina biex inżommu dak il-livell. Saru ħafna summits fil-passat f'Malta u m'għandix dubju illi Malta ħatibqa' tospita ħafna summits fil-futur preżent u ġifieri nistennew naraw x'ħajkun hawn iktar fil-futur. Joe, ċertament il-prioritajiet ta' Prim Ministru ġdid inti naf kemm il-qasam soċjali huwa l-qalbek taħdem fih b'qalbek kollha. Iż-żewġ kandidati taw importanza li ma bħala dan il-qasam ġifieri rajnihom jitkellmu fuq il-pensjonanti tnejn li huma rajnihom jitkellmu fuq id-drittijiet tal-ħaddiema. Kemm huwa importanti dal-qasam li jkun wieħed mill-prioritajiet ewlenin ta' Prim Ministru ġdid li se jkun qed jiġi propju elett anka il-lejla bħala mexxej u mbagħad imur jieħu l-ġurament ta' Prim Ministru fil-jiem li ġejjin. Il-ġustizzja soċjali hija xi ħaġa li taqqat lil pajjiż kollu tal-kull politiku, ta' kull kulur politiku, però b'mod partikolari hija r-ruħ tal-Partit Laburista. Jiġifieri il-ġustizzja soċjali li tkun il-perm, iċ-ċentru ta' politika integrata li timbotta dejjem biex inti fis-soċjetà jkollok il-middle class dejjem tkabbara, dejjem issaħħaħa u tara x'politika dejjem tiżviluppa biex tevita kemm jista' jkun pockets żgħar kemm huma żgħar li jinqatgħu lura għax f'dal pajjiż kulħadd huwa importanti u waħda mill-suċċessi ta' dan il-gvern kienet li m'għamilx politika soċjali b'mod ġeneriku biex jolqot hekk lil kulħadd, imma fittex dawk l-areas fejn b'xi mod jistgħu jinqatgħu lura minkejja il-prosperità u l-ġid ekonomiku. Fittex dawk il-pockets partikolari u żviluppa politika speċifika għalihom biex jaqlaħħom minn hemmhekk. U ħadd gost ukoll il-żewġ kandidati mhux biss tawh importanza imma pratikalment parti kbira tal-kampanja tagħhom iffokawha fuq il-politika dwar il-ġustizzja soċjali. Naturalment narbod ma dak li kienet jgħid Marco ukoll anke fuq livell internazzjonali. Aħna mhux biss irridu nattiraw ukoll summits, imma fl-opinjoni tiegħi rridu nsaħħu ħafna id-diplomazija tagħna fuq livell internazzjonali. Qegħdin nilagħbu ma' dawk li jgħidulhom il-big boys qegħdin nitkellmu pajjiżi kbar bħal Ġermanja, bħal Franza, bħal Italja u pajjiżi oħrajn. Aħna l-iżgħar pajjiż fl-Unjoni Ewropea, però ma jfissirx inti l-iżgħar b'xi mod tkun inqas fil-imbuttatura li inti tagħmel fin-networking u fil-alleanzi li inti tibni ma' dawn il-pajjiżi. U fl-opinjoni tiegħi dak huwa waħda mill-areas importanti ħafna biex għaż-żmien li ġej. Number one għax aħna għandna ċerta interessi nazzjonali li rridu nipproteġu. Imma wkoll aħna għandna kontribut x'nagħtu u ngħid jiena d-diplomazija mhux biss fuq il-livell tal-Unjoni Ewropea, imma naħseb ukoll wasal iż-żmien li aħna wkoll nagħtu impronta ikbar milli tajna fil-passat fejn tidħol id-diplomazija fir-reġjun tal-Mediterran. Il-Mediterran huwa post dinamiku ħafna, qed jinbidel ħafna, b'mod partikolari fin-nord tal-Afrika qed isiru ħafna żviluppi u naħseb li pajjiżna minkejja ċ-ċokon tiegħu jista' jilgħab logħob kruċjali ħafna fid-diplomazija tar-reġjun. Propju sa dil-ġimgħa stess rajna kienet fl-aħbarijiet il-President tal-Kummissjoni von der Leyen fil-fatt titkellem u tirrimarka għal Malta tfaħħar lil Malta li semmejt l-Afrika dwar l-istrateġija anka li pajjiżna għandu għall-Afrika. Għandna din l-opportunità u naħseb rridu niżviluppawha ħafna iktar żmien li ġej. Ekku, u Prim Ministru ġdid se jkun ukoll il-persuna li se jkompli jbiddel, ġifieri rajni anka fil-kampanji ta' dawn iż-żewġ kandidati rispettivi, ġifieri aħna konna qed nirrimarkaw dwar il-kandidatura b'saħħitha li kellu qudiemu l-Partit Laburista Roberta Bela u Chris Fern it-tnejn nies validi, n-nies letteralment kellhom dik id-dilemma l min se jaqbdu jażlu għaliex raw it-tnejn li huma preparati, raw it-tnejn li huma jersqu l-qudiem b'idejat b'saħħithom, idejat li ħafna minnhom kellhom territorju komuni għaliex kienu qed jitkellmu fuq il-ġustizzja soċjali, kienu qed jitkellmu fuq drittijiet tal-ħaddiema Mark. Imma l-importanza wkoll li dawn il-żewġ kandidati wieħed minnhom se jkun il-mexxej ġdid qed joffru wkoll kontinwità. Iva, naħseb kienet ħaġa importanti ħafna n-nies fil-waqt li qed neleġġu mexxej ġdid u Prim Ministru ġdid. Dak is-sens ta' kontinwità
naħseb hija xi ħaġa li kulħadd xtaq fil-verità. Il-kontinwità l-ħafna nies tfisser li nkomplu mixin f'dal aqwa żmien. L-aqwa żmien għal ħafna nies tfisser li għandhom il-flus fil-but, li jista' jgawdu iktar il-ħajja, m'għandhomx inkwiet ta' kif fl-aħħar tax-xahar ħajħallsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma, kif jistgħu joħorġu jqattaw ħin mat-tfal. F'daw l-aħħar 6 snin rajna bidla pożittiva ħafna fil-ħajja tan-nies. U naħseb dik hija l-kontinwità li n-nies iridu, li taħt Gvern Laburista llum wieħed jista' jemmen li jista' jasal il-qudiem f'ħajtu. U n-nies dik it-tama naħseb hija xi ħaġa li Prim Ministru Joseph Muscat irnexxielu jdaħħal anke fil-mod kif kien jindirizzu jkellem lin-nies u hija xi ħaġa tama l-kontinwità li kulħadd qed jfittex fil-daw iż-żewġ kandidati li għandna llum qudiemna. Tajjeb ukoll nirrimarkaw kemm fil-verità d-differenza li hemm bejn iż-żewġ partiti. Naħseb din l-elezzjoni komplit toħroġ kemm il-Partit Laburista verament huwa b'saħħtu mhux biss għax għandu numru kbir ta' votanti hemm barra, però b'saħħtu wkoll bit-tim li hemm dejjem wara l-Prim Ministru. Aħna kellna ħafna MPs li setgħu kienu possibilment kandidati f'din l-elezzjoni, ħarġu 2 għall-elezzjoni, kienu żewġ kandidati b'saħħithom ħafna, in-nies laqgħuhom, ħarġu bil-viżjoni tagħhom u għandna t-tim li ħajkun warajhom jiġri x'jiġri. Hemmhekk naħseb aħna tnuru l-kontinwità u s-saħħa li kemm ħajgawdu minna bħala partit kif ukoll bħala gvern. M'għandix dubju li l-kontinwità ħadd tfisser li ħafna nies jkomplu jgawdu u għad iridu naraw futur sabiħ għall-partit. Ekku, hemmhekk qed naraw l-aħħar fażi ta' voti li qed narawhom wiċċhom l-isfel fejn dawn qed ikunu f'pakketti issa minn ħin għal ieħor dalwaqt nistennew li jibda l-proċess tas-sorting hemmhekk qed narawhom jgħoddu pakkett il-polos tal-voti, jiġifieri jkun hemm pakkett ta' voti u ovvjament għajnejn il-membri tal-Kummissjoni Elettorali u anka l-aġenti u anka dawk li jkunu involuti b'mod dirett mal-att tal-voti għajnihom importanti fuq dawk il-polos tal-voti, qed naraw anka it-timbri, ġifieri kollox bi proċess rigorus ħafna. Fadal l-aħħar ftit dawk huma voti li ġejjin mit-13 il-distrett għaliex kienu l-aħħar kaxxa li waslet allura hemmhekk qed naraw l-aħħar proċess ta' dawn hemmhekk qed naraw mara jagħmlu f'pakkett ieħor biex imbagħad dawk il-pakketti jinġabru u mbagħad jibda il-proċess tas-sorting. Ġifieri kif qalilna aktar qabel Lewis Gatt ftit u mbagħad fuq dan l-iskrin li qaw propju warajja nibdew naraw il-kaxxi il-voti, kaxxa tingħalaq u allura nibdew naraw il-preferenzi fejn marru. Ma kif qedtilkom huwa importanti li kollox jibqa' f'kuntest, ġifieri ma jfissirx li f'kaxxa minnhom ikollok kandidat li ġab voti iktar minn ieħor allura jfisser li l-affarijiet spiċċaw, iżda dik tkun kaxxa partikolari. Hemm 44 kaxxa. 42 kaxxa li kienu f'din il-votazzjoni f'din l-elezzjoni li saret illum, żewġ kaxxi oħra, il-numru kaxxa 43 u kaxxa 44 kienu dawk il-kaxxi tal-voti mixħuta propju fil-votazzjoni bikrija li saret propju l-erba. Kaxxa li saret il-votazzjoni bikrija nhar l-erba hawnhekk ġewwa ċentru Nazzjonali Laburista Ħamrun u kaxxa oħra li saret ġewwa ta' Sanat Għawdex għal dawk li wkoll ma setgħux jivvutaw l-awċin li ma setgħux jivvutaw propju fil-jum tas-sibt. Ġew, smajnija wkoll ħafna il-lejla qed nażlu mexxej minn dak il-ħin il-qudiem se jkunna rebbieħ wieħed li huwa l-Partit Laburista li n-nies se jkunu qed jingħaqdu anke warah u propju hemm stennija għad-diskors tal-mexxej ġdid min se jkun għada fl-4 ta' wara nofsinhar fil-padiljon sportiv ta' Raħar Ġdid. Dak huwa l-ewwel sinjal li jkun qed jagħti anke mexxej ġdid tal-Partit Laburista li eventwalment ukoll anke jkun Prim Ministru. Ċertament kif qed ngħidu qegħdin nażlu lil xi ħadd bejn żewġ kandidati li huma tajbin ħafna. Naturalment kulħadd ikollu l-preferenzi tiegħu, però fl-aħħar mill-aħħar qegħdin nażlu lil xi ħadd li ħireġ minn żewġ kandidaturi b'saħħithom ħafna. Nafu li mhux f'kull elezzjoni jiġri hekk. Difatti li waħda mill-affarijiet li ammirajt ħafna f'din il-kompetizzjoni, għax kien il-kompetizzjoni, però kien hemm is-sens ta'
ta' integrità fiha. Kien hemm kompetizzjoni, però kien hemm ċerta dinjità il-mod kif tħadmet il-biex tax-xogħol. La kien hemm kliem ibes, pjuttost anzi għaliex dawn iż-żewġ kandidaturi telqu minn livell tajjeb ħafna. In-nies iffukaw fuq il-messaġġi tagħhom. In-nies kienu qegħdin jiddiskutu il-messaġġ, ma kienux qegħdin jiddiskutu il-kredenzjali ta' wieħed jew il-kredenzjali tal-ieħor, jew d-dubju ta' wieħed jew d-dubju tal-ieħor, imma n-nies kienu qegħdin jiddibattu propju il-messaġġ li kienu qegħdin jippreżentaw. U kellhom it-tnejn kampanja pożittiva. Kien pożittiva ħafna u kien hemm ħafna similaritajiet. Jiġifieri dan fiha nnifisha wkoll huwa sinjal tajjeb li minkejja għandek tnejn min nies qegħdin jikkompetu, però meta tħares lejn il-prijoritajiet mhux ħanejt il-programm, il-programm huwa komuni, il-programm tal-Partit Laburista. Programm li tella bih sentejn u nofsilu. Jiġifieri kif nifisha ġa hemm il-kontinwità. Però naturalment kull Prim Ministru mbagħad ikollu l-prijoritajiet u l-impronta partikolari li jagħti huwa. U naturalment din hija dak qegħdin nistennew għada. X'sa tkun l-impronta li se jagħti, però ċertament il-prijorità ta' kontinwazzjoni f'dak li għandu x'aqsam mal-investiment barrani u tkattir ekonomiku. Għax dak huwa xi ħaġa importanti ħafna li issa drajna biha f'dal-aħħar snin. U n-nies jistennew. Jistennew. U il-prospetti għaż-żmien li ġej huma inkoraġġanti ħafna. Għax hawn wieħed irid jgħid ukoll li minkejja il-problemi politiċi li għaddejna minnu f'dal-aħħar ġimgħat u fl-aħħar xhur, tara il-Partit Laburista f'dan l-istadju isib is-saħħa u r-reżiljenza u l-organizzazzjoni fih innifsu biex jorganizza elezzjoni ta' bħal din b'mod seren, b'mod tranquill, b'mod organizzat. Jiġifieri minkejja d-diffikultajiet li l-partit jiffaċċja, tajjeb il-kontinwazzjoni u l-progress li sar issa u dak li qegħdin nistennew għaż-żmien huwa inkoraġġanti ħafna. Naturalment għada nistennew id-diskors tal-Prim Ministru qed ngħidu mill-lat ekonomiku, però mbagħad ukoll anke l-prijoritajiet fejn jidħol qasam soċjali u l-investimenti oħrajn. Fosthom li jiena m'għandix dubju li ħadd tkun waħda mill-impronta li se jagħtu hija l-ambjent, il-kwistjoni tal-ambjent, għaliex saret ta' priorità u importanza għal parti kbira tan-nazzjon tagħna. Biex semma l-ambjent u antiċipani Joe Mark, l-ambjent kulħadd qed isemmih tela aktar fuq l-aġenda nazzjonali, dan huwa partit ukoll li ippropona u qed iwettaq mill-manifest elettorali proposti wedit elettorali importanti anka dwar l-ambjent u Prim Ministru ġdid ukoll se jkun qed jagħti da sinjal. Nafu għandna speċi ta' aċċertazzjoni dwar dan għaliex it-tnejn li huma Robert Abela u Chris Fern it-tnejn tkellmu dwarhom dawn. It-tnejn tkellmu dwaru u t-tnejn għamlu weda stretta fl-opinjoni tiegħi ċara maċ-ċittadin illi daw ħajkomplu jaħdmu fuq il-manifest li biħtela il-Partit Laburista. Ġifieri dak huwa sinjal li ħankomplu naħdmu fuq il-passi li konna dejn fuq. Issa ħafna nies forsi ma jaqblux ma dak li jagħmel dan il-gvern fil-qasam tal-ambjent, forsi kien hemm ċertu stanzi fej żbaljajna bħala gvern jew stajna minna aħjar milli għamilna, però ħaġa li għamilna żgur bħala gvern kif qed inti li l-ambjent sar xi ħaġa konkreta li n-nies illum il-ġurnata jitkellmu dwarha. Ġifieri sa ftit snin ilu qas konna noħolmu fuq is-single use plastic, fuq il-safety. Konna nitkellmu fuq sfidi oħrajn li llum il-ġurnata nafu għax indirizzajnihom il-kontijiet tad-dawl li m'għaddejna nsemmu il-qatt, ġifieri daw kienu affarijiet li l-poplu Malti u Awċi kienu ħossu jitkellem dwarhom qabel l-2013. Ftit snin ilu niftakar meta kont sindku jiena kien hemm l-ikbar problema ambjentali li konna nitkellmu dwarha fil-pajjiż kienet il-waste separation u kif ħandaħlu l-borża l-bajda u kif ħan nisseparawha mill-borża s-sewda. U kulħadd ħaseb li daw ħajkunu traċedji kbar li meta jitlu fis-soċjetà Maltija, però 50 xhur saru parti minn norma ta' kulħadd. Jiġifieri llum il-ġurnata li tgħidli isma' inti tissepara l-affarijiet normali. Hija xi ħaġa normali. Issa morna oltre, issa ħabbarna fil-budget is-single use plastic. Fejn qatt ħlomna li f'dal pajjiż nkun qed nitkellmu fuq is-single use plastic. Jiġifieri naħseb jiena ftit tista' tikkritika forsi n-nies meta tajt ambjent iktar jifmu open spaces, illi jkun hemm l-eliqi, illi jkun hemm siġar, però il-kelma ambjent ma tfissirx biss
dak. L-ambjent hija xi ħaġa ħafna iktar wiesa u naħseb bħala gvern anke fil-qasam edukattiv fejn jidħol ambjent qed nagħmlu xogħol tajjeb, kampanji fl-iskejjer, kampanji nazzjonali, ġifieri kunsilli jsibu kollaborazzjoni kbira mill-awtoritajiet kollha fejn hemm bżonn jiġu f'attivitajiet biex jispjegaw lin-nies x'jistgħu x'ma jistgħux jagħmlu biex ikomplu jtejbu il-ħajja tagħhom. Ġifieri naħseb għandna nistgħu nkunu kburin bit-track record li għandna fl-ambjent u jekk bla dubju ta' xejn, iż-żewġ mexxejja jkun min ikun Prim Ministru jkompli fuq din il-ħidma li diġà bdiet, m'għandix dubju li ħankomplu ntejbu l-ambjent f'Malta. Llum f'Malta jiena nista' għax forsi inżur ħafna pajjiżi fuq xogħol, però affarijiet li għadhom qed jiġu diskussi li jistgħu possibilment jitwettqu f'ċertu pajjiżi għalina huma diġà affarijiet tal-passat. Naħseb hija xi ħaġa li nistgħu nkunu kburin ħafna biha. Ekku, u anka jekk inħarsu narġgħu lejn il-kampanji, dawn kienu żewġ kampanji ta' żewġ kandidati rispettivi li niżlu anka fit-toroq. Marru anka iktar viċin in-nies. Kienu kampanji wkoll li għall-Partit Laburista kienet ċaġa ġdida li saru fi sfond li għandek iktar l-użu tal-medja soċjali. Kontrast ta' dak li ġara anka forsi fil-Partit Nazzjonalista sentejn u fejn kellek kampanja qalila wieħed ifixkel saqajn lil ieħor, hawnhekk dan ma rajniex għaliex rajna kif bdejt inti kien hemm simirtajiet bejn iż-żewġ kandidati rispettivi għaliex isemmu tnejn temi soċjali, isemmu tnejn id-drittijiet tal-ħaddiema, jitkellmu wkoll dwar id-drittijiet ċivili. Mark semma li pajjiżi oħrajn għadhom qed jitkellmu fuq affarijiet fil-qasam ambjentali li Malta diġà attwathom. Anka f'dak il-qasam ta' dritti ċivili, Malta mxiet aktar qudiem u sservi ta' modell għal ħaddieħor. Prim Ministru Muscat ħolo ambjent fil-kabinet u fil-grupp parlamentari ta' attitudni koeżiva li taqqadu, ta' taqda, tajjeb, u ħoloq dik it-tip ta' kultura. U din il-kultura ila għaddejja anka minn qabel mal-Prim Ministru Muscat sar Prim Ministru fil-fatt. Dik il-kultura issa wkoll affettwat anka din il-kampanja. Minħabba li hemm din it-tip ta' kultura ma kienx sa tkun xi ħaġa aċċettabbli li xi ħadd jitkellem qiebes jew li jkun kompetittiv jew jħares għall-interessi tiegħu mingħajr ma jħares għal ġid komuni tal-partit u tal-pajjiż. Allura dik din il-tip ta' kultura baqgħet għaddejja. Jiena nawgura għax dak huwa l-istil modern ta' kif tillidja llum il-ġurnata tajjeb li inti tġib nawgura żmien li ġej bl-istess kultura. Għaliex wieħed irid jiftakar li għalkemm qegħdin nażlu il-Prim Ministru llum il-ġurnata, kull leader huwa tajjeb daqs in-nies kollha li kollu madwaru. Allura inti il-leadership mhux marbut ma' persuna waħda mill-ġurnata imma mal-grupp kollu. Joseph Muscat irnexxielu joħloqha din il-kultura ta' għaqda. Naturalment il-leader li ġej irid ikompli jibni fuqha dik u ngħid jiena l-leadership mhux biss huwa fil-livell tal-grupp parlamentari imma qed jinżel fl-istrutturi kollha tal-gvern. Għax il-leadership isibu f'kull dipartiment, f'kull ministeru, f'kull ażjenda pubblika u għaż-żmien li ġejn biex inkunu aktar effiċjenti u effikaċi u nkunu wkoll anki nistgħu nilagħbu aħjar mal-pajjiżi l-kbar, importanti li din il-kwalità ta' leadership, ta' erf, ta' ħila u anki ta' attitudni tkun mhux biss fidejn il-Prim Ministru u l-Ministri tiegħu imma naraw li tkun qed tinżel fl-istrutturi kollha tal-Gvern. Għaliex iridu nikkompetu ma' min huwa ħafna ikbar minna, ma' min għandu ħafna iktar riżorsi u l-unika ħaġa li għandna biex nikkompetu biha hija l-kapaċità tan-nies tagħna. Mela l-għażliet fil-leadership fl-istrutturi kollha tal-Gvern hija importanti ħafna li nażlu tajjeb, nażlu l-min hu kompetenti, nażlu l-min għandu l-attitudni tajba, nażlu l-min għandu qalbu qed ħabbat kif suppost, ħalli mbagħad mod kollettiv ikonna impatt ħafna ikbar mis-sajs ta' pajjiżna. Dan rajnieh fil-passaġġ li seħħ li aħna kapaċi jkollna impatt ħafna ikbar mis-sajs ta' pajjiżna u m'għandix dubju li għaż-żmien li ġej inkunu kapaċi nkompluh dan. Ċertament il-Partit Laburista kellu mekkaniżmi differenti kif jażel mexxejtu l-istorja tiegħu ta' 100 sena u f'dan is-servizz se nkunu qed insegwu kif il-Partit Laburista għażel il-mexxejja tiegħu tul l-istorja kollha tal-Partit Laburista
dan il-proċess li propju qed isir propju illum huwa l-iktar wieħed wiesa u demokratiku fejn ivvutaw aktar minn 16,200 ruħ f'din l-elezzjoni biex tagħżel mexxej ġdid tal-Partit Laburista. Nsegwu dan is-servizz u aktar żviluppi jiġu dalwaqt għalhekk ebqgħu magħna fejn imbagħad inkunu anke qed ninaqdu mas-sala tal-att tal-voti ġewwa s-sala ewlenija ġo ċentru Nazzjonali Laburista fejn minn ħina l oħra nkunu qed nistennew li jibda l-proċess tas-sorting. Iżda ħansegwu dan is-servizz kif il-Partit Laburista għażel il-mexxejja tiegħu tul l-istorja. Il-mexxejja tal-Partit Laburista. Tul l-istorja ta' dan il-partit li jinsab fuq l-adba li jiċċelebra l-100 sena mit-twaqqif tiegħu, il-partit kellu qatt ta' mexxejja. Id-disa mexxej tal-Partit Laburista ntażel bi proċess wiesa demokratiku li sar fost il-membri tal-Kungress tal-Partit Laburista. Iżda għal snin twal mexxejja differenti intażlu bi proċessi differenti. William Savona, l-ewwel mexxej tal-Partit tal-Ħaddiema, kien il-fundatur tal-partit li twaqqaf dik li nafuha bħala il-Kamera del Lavoro. Warah ġie l-Kurunell Michael Dundon li spiċċa jmexxi l-partit wara li Savona rreżenja fl-1927. F'dik is-sena kienet saret it-tielet elezzjoni ġenerali minn mindu Malta ngħatat gvern responsabbli mill-Gvern Imperjali Ingliż u Prim Ministru kien laħaq Gerald Strickland li kien imexxi il-Partit Kostituzzjonali. F'dik l-elezzjoni Savona ma kienx ġie elett fil-Kamra tar-Rappreżentanti u Dundon sar l-ewwel mexxej tal-Partit Laburista li kien elett fil-Parlament. Dundon imwieled l-Irlanda ma damx ħafna fil-kariga u fi żminijiet ta' wara laħaq it-tabib mill-Birgu Paolo Boffa. Boffa li kien ilu fil-partit 5 snin biss ġie elett mexxej fi żminijiet diffiċli għall-partit li kien għodu sparixxa minħabba ċirkostanzi politiċi ta' dak iż-żmien. Imbagħad is-suċċessur ta' Boffa kien il-Perit Don Mintoff li ġie elett mexxej fis-sfond tal-Split. Mintoff ġie elett mexxej f'konferenza ġenerali straordinarja mill-aktar imqanqla f'Ottubru tal-1949. Mintoff li kien deputat mexxej u deputat Prim Ministru fil-Gvern ta' Boffa kellu disgwit mal-mexxej u Prim Ministru Boffa dwar l-ultimatum li kellu jingħata lill-Gvern Ingliż dwar il-Marshall Aid li kellu jgħin lil Malta finanzjarjament wara l-ħerba li ġabet it-tieni gwerra dinjija. Mintoff kien ħass li Boffa ma kienx qiebes biżżejjed mal-Ingliżi u wara li rreżenja mill-kabinett ta' Boffa iżda baqa' deputat mexxej tal-Partit Laburista kien sejjaħ għall-Konferenza Ġenerali. Dak iż-żmien kienu nġabru l-firem meħtieġa biex tissejjaħ Konferenza Ġenerali Straordinarja li finalment għaddiet mozzjoni li ringrazzjat lil Paolo Boffa tas-servizzi tiegħu bħala mexxej, iżda ħasset li hu m'għandux jibqa' fit-tmun tal-partit. F'dik l-istess konferenza ġenerali, mozzjoni oħra li kienet tajt li Mintoff għandu jinħatar mexxej ġdid tal-Partit Laburista għaddiet b'maġġoranza komda. Don Mintoff kompla jmexxi lill-partit sakemm fil-bidu ta' tmeninijiet għażel il-Karmenu Mifsud Bonnici bħala deputat mexxej. Fl-1982 il-Konferenza Ġenerali għażlet lil Mifsud Bonnici bħala s-suċċessur naturali ta' Mintoff biex sentejn wara Karmenu Mifsud Bonnici laħaq mexxej tal-Partit Laburista. Din kienet it-tieni darba fl-istorja li nħatar mexxej tal-Partit Laburista meta l-partit kien fil-gvern. Wara li Karmenu Mifsud Bonnici rreżenja minn mexxej wara t-telf elettorali tal-1992, id-delegati tal-Konferenza Ġenerali għażlu lil Alfred Sant li fit-tieni round tal-elezzjoni għal mexxej kien ġab aktar voti minn Lino Spiteri li kien ikkontesta għal mexxej. Tul it-tmexxija ta' Dr. Sant saret elezzjoni oħra għal mexxej fl-2003. Oriġinarjament Dr. Sant kien wera l-intenzjoni li ma jerġax jikkontesta l-mexxej wara t-telf elettorali ta' dik is-sena. Iżda imħeġġeġ minn nies biex jibdel femtu u akkontesta dik l-elezzjoni għal mexxej li kienet ikkontestata wkoll minn Angelo Farrugia u John Attard Montalto. F'dik l-elezzjoni għal mexxej, Dr. Sant kien ġie konfermat bħala mexxej tal-Partit Laburista. 5 snin wara huwa rreżenja immedjatament wara t-telf elettorali bi Żbrixx u għal ftit xhur għad Charles Manjon bħala mexxej interim. F'Ġunju tal-2008, id-delegati tal-Konferenza Ġenerali għażlu lil Joseph Muscat bħala mexxej ġdid tal-Partit Laburista. Fl-ewwel round kien hemm 4 kandidati oħra, George Abela, Evarist Bartolo, Mary Louise Colero Preka u Michael Falzon.
It-tieni round ta' dik l-elezzjoni għal mexxej saret bejn Dr. Abela u Dr. Muscat. Għalija vvutaw ftit inqas minn 9 mid-delegat u Joseph Muscat kiseb kważi 66% tal-voti mixħuta. L-elezzjoni għad-9 mexxej tal-Partit Laburista saret fost il-membri tal-Kungress tal-Partit Laburista wara li kienu delegati infushom li approvaw bidla fl-istatut tal-partit lejn l-aħħar tas-sena 2008. Fl-istorja tiegħu il-Partit Laburista kellu 3 kongressi, iżda dan huwa l-ewwel kongress li qed jaħtar mexxej ġdid tal-Partit Laburista f'eżerċizzju wiesa' demokratiku. ċertament hemmhekk segwejna dak is-servizz li jagħti ħarsa lejn l-istorja tal-Partit Laburista u l-mod kif il-Partit Laburista għażel il-mexxejja tiegħu tul l-istorja u allura għal benefiċċju tagħkom it-telespettaturi aħna ħanibqgħu hawnhekk b'mod dirett minn ġewwa ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun biex insegwu il-proċess tal-att tal-voti li se jkun qed jaħtar mexxej ġdid tal-Partit Laburista u min se jkun il-mexxej ġdid se jkun anka l-14 il-Prim Ministru ta' Malta. Hemmhekk l-attenzjoni iddur propju ġewwa is-sala ewlenija fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Ħamrun fejn qed għaddej il-proċess ġmielu u l-att tal-voti issa jibda dal-waqt l-att attwali tal-voti meta jibda il-proċess ta' sorting. Ġifieri qed nistennew minn ħin għal ieħor li dan jibda u nibdew naraw il-voti jiġu wiċċhom il fuq u jibda il-proċess ta' sorting. Ġifieri kull vot jibda jolla il fuq biex dawk in-nies anke li jkunu wara l-perspex li huma persuni akkreditati, hemm il-ġurnalisti hemm ukoll il-persuni ġejjin mill-żewġ kampanji rispettivi tal-kandidati, l-aġenti tagħhom ikunu qed isegwu anka dan il-proċess, allura il-vot jola ftit il fuq biex kulħadd ikun jista' jara. Ikun hemm il-preferenza jekk hux Chris Fearn jew Roberta Bela u mbagħad skont dik il-preferenza titpoġġa il-polza tal-vot fil-garżella rispettiva. Ikun hemm voti li jkunu dubjużi jew invalidi dak il-Kummissjoni Elettorali b'mod rigorus flimkien anke ma' rappreżentanti tal-kandidati tkun qed tara dan kollu u il-proċess jimxi ħarir kif sa issa mexa meta sa f'tem ta' satejn waslu il-kaxxi kollha mit-13 il-distret. Infakkarkom li din kienet l-ewwel elezzjoni qed issir fuq livell nazzjonali f'livell ta' Partit Laburista. Jiġifieri kellek 13 il-distret, kellek 13 il-post tal-votazzjoni, ħafna minnhom il-postijiet tal-votazzjoni kienu ċentri laburisti madwar Malta u Għawdex, kellek żewġ postijiet oħra, pereżempju għat-tieni distret il-votazzjoni saret fit-Teatru Rialto ġewwa Bormla u fil-distret fl-10 distret il-votazzjoni fil-fatt saret ġewwa l-Orfeum, it-Teatru Orfeum li jinsab fil-Gżira fil-fatt biex inkun ċert fil-fatt ekku kien l-10 distret, dawk kienu żewġ postijiet li ma kienux ċentri laburisti, Teatru Rialto u Teatru Orfeum tal-Gżira, u mbagħad il-kumplament tal-oħrajn kienu ċentri laburisti biex kollox kellna 13 il-distret u il-kaxxi bdew jaslu hawnhekk propju sa ftit tal-ħin wara li għalqet il-votazzjoni, sa prattikament 20 minuta wara li għalqet il-votazzjoni kellna wkoll it-turnout uffiċjali li ħarġet mill-Kummissjoni Elettorali fi ħdan il-Partit Laburista 92.5% ta' dawk li kienu eligibbli li jivvotaw xeħtu il-vot tagħhom, taw il-vuċi tagħhom, għażlu lil Chris Fearn jew lil Roberta Bela. Wieħed minnhom se jkun il-mexxej ġdid tal-Partit Laburista. Kif konna qed nikkummentaw hawnhekk, il-Partit Laburista għandu għal xiex ikun gburi, għandu għal xiex ikun ferħan, għandu għal xiex ikun sodisfatt l-ewwel netta li din hija elezzjoni wiesa demokratika li qed jorganizza l-Partit Laburista l-ewwel darba wara li kien bħala partit politiku f'Malta li kien pionier biex jkun anka idaħħal emendi fl-istatut u
jagħmel bidliet neċessari biex fl-elezzjoni li jkun imiss li f'dan il-każ ġiet issa fl-2020 ikun qed jagħżel mexxej ġdid fi proċess wiesa' fost il-membri. Ironikament ma kienx hu li ġie bżonna l-ewwel darba, ma kien il-Partit Nazzjonalista li wara li ikkopja lil Partit Laburista l-Partit Nazzjonalista u kif qalinna Randolph De Battista l-Partit Nazzjonalista l-kriterji tagħhom huma ftit iktar differenti, ġifieri tkun ilek membru sentejn. Għal-Partit Laburista tkun ilek membru 5 snin. Fil-każ taż-żgħażagħ ċertu żgħażagħ jkunu għalqu minn 16 u 18 sena 3 snin. Iżda ironikament il-Partit Nazzjonalista ġie bżonna qabel ovvjament għaliex il-Partit Nazzjonalista f'dawn l-aħħar snin kellu żewġ elezzjonijiet għal kap tal-Partit Nazzjonalista li firduh differenti ħafna għal dak li qed jiġri propju illum anka u f'dan l-aħħar jiem tal-Partit Laburista. Se nkompli ma' Mark u Joe, dak li qed naraw hemmhekk issa tibda l-istennija meta jibda il-proċess tant mistenni. Iżda wara kollox hemm persuni, hemm żewġ persuni, Chris Fern u Roberta Bela, li taw is-servizz tagħhom u wieħed irid jirrikonoxxi dan, jiġifieri dawn iż-żewġ persuni f'dan il-mument qed jersqu l-qudiem, resqu l-qudiem biex jagħtu s-servizz lill-Partit Laburista imma lill-pajjiż ukoll. Ekku, jiena bħala membru tal-amministrazzjoni ma nistax ovvjament ma nagħmlux l-opportunità biex nirringrazzjahom it-tnejn li huma tas-servizz kif qed inti li joffrew lil dan il-partit u l-pajjiż u l-poplu Malti u Awċi kollu mhijiex xi ħaġa faċli, ovvjament, li tieħu din il-deċiżjoni li tieħu il-pass biex inti tikkontesta biex tkun Prim Ministru ġdid u mexxej tal-Partit Laburista, però daw kienu żewġ min-nies li għamlu sagrifiċċji kbar biex aċċettaw din is-sejħa li kien hemm bżonn biex il-partit tagħna jkompli jiġġedded u jibda kapitlu ġdid fl-istorja sabiħa li għandu. Trid ħafna kuraġġ, trid issapporta l-familja u naħseb ħarġet ukoll waqt il-kampanja s-sapport li żewġ kandidati kellhom mill-familji tagħhom u minn hawnhekk ukoll nirringrazzja lill-mara ta' Chris Fern u l-mara ta' Roberta Bela għax mhix xi ħaġa faċli li inti l-bieraħ rajna il-President Daniel Mikallef jirringrazzja lil Michel tal-li selfitna lil Joseph għax nafu minn xi xtaddi mara ta' Prim Ministru, mara ta' mexxej u bl-attakki li jkun hemm u nkun nafu li ħajkomplu timxi l-mixja miegħu wkoll. Ekku, jiġifieri hemm mhux bis-sagrifiċċju li jagħmel, però sagrifiċċju li jagħmel il-familja kollha, jiġifieri kif qal Joe trid ikollok kuraġġ biex tagħmelha. U naħseb aħna għandna bżonn nirringrazzjawhom it-tnejn li huma talli kellna kampanja tant sabiħa fl-aħħar mill-aħħar tant pożittiva li rajna attiviżmu b'saħħtu ħafna llum kun għaddej fit-toroq tara dawk il-kwijiet kbar ta' nies biex jivvotaw ħafna nies qalu li għax kien hemm il-kwijiet forsi kien hemm xi ħaġa ħażina fuq ġewwa meta le, dawk il-kwijiet jfissru li għandna partit ħaj. 16,000 ruħ u fuqhom li ħarġu biex jivvotaw għal mexxej ġdid. 16,000 ruħ u kellna elezzjoni li s'issa għaddiet pinna, ma kellna xejn ħażin, kollox mexa ħarir, kollox mexa sal-aħħar minuta kif suppost bil-volontiera tal-Partit Laburista, blassi tal-Partit Laburista, ma kellniex għajnuna minn barra, però hija xi ħaġa li ħdimna aħna għall-Laburisti u għall-Maltin. U ovvjament apparti li żewġ mexxejja li ħarġu bil-kuraġġ biex ikunu mexxejja ta' dal-partit, iridu nirringrazzjaw il-mijiet kbar ta' volontiera li ħadmu l-jieli sħaħ biex din l-elezzjoni setat kienet possibbli. Naħseb noqsu li jekk ma nirrikonoxxux li biex ittella elezzjoni bħal di ta' 16-17,000 ruħ għandek bżonn ħafna u ħafna għajnuna. Ekku. Mark Edward hawnhekk hija il-sens demokratiku ta' dan il-pajjiż. Jiena nisfida li ma pajjiż irid fl-Ewropa li jiġu jaraw kif titħaddem id-demokrazija f'dal pajjiż u d-demokrazija mhux fuq livell biss politiku ma fis-sens li tinżel lura fis-soċjetà kollha tagħna. Meta tara 92% tal-membri tal-partit qegħdin jivvutaw għal lider ġdid u din tirrifletti ruħha anke meta nagħmlu elezzjonijiet għall-Parlament Ewropew u l-elezzjonijiet nazzjonali, tfisser li aħna id-demokrazija mhux biss nitkellmu dwarha imma nipprattikawha u ngħixuha kuljum. Din hija xi ħaġa li għandna nkunu kburin biha. Ekku, qed jgħiduli li l-proċess ta' sorting għadu irid
irrid jibda jidher li hemm nuqqas taqbil fuq vot f'kaxxa numru 6 li tagħmel parti mit-tieni distrett li jġib il-lokalitajiet ta' Ħażabbar, Bormla, Birgu, Lisla, Kalkara u Xajra. Dik il-votazzjoni hemmhekk saret fit-Teatru Rialto, hemmhekk kaxxa numru 6. U mbagħad hemm ukoll f'kaxxa numru 42, allura dik tfisser kaxxa numru 42 li ġiet mit-13 il-distrett ukoll hemm nuqqas taqbil ta' vot wieħed, allura qed nistennew imma li minn ħin għal ieħor il-Kummissjoni Elettorali qed tivverifika kollox. Dan huwa proċess naturali importanti ħafna li jkun hemm dejjem dan, jiġifieri jiġru dawn l-affarijiet ukoll anke f'elezzjonijiet nazzjonali fejn il-Kummissjoni Elettorali f'dal każ fuq livell nazzjonali wkoll tivverifika kollox, u f'dal każ allura anke l-Kummissjoni Elettorali fih dan il-Partit Laburista tkun qed tivverifika dak kollu li jkun qed jiġri biex imbagħad minn ħin għal ieħor nkunu qed nistennew dak il-proċess tant importanti, tant mistenni fejn jibda il-proċess tas-sorting tal-elezzjoni għal mexxej tal-Partit Laburista. Hemmhekk qed naraw il-sala ewlenija fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun fejn se jkun qed isir l-att tal-voti, qed naraw lil membri tal-Kommissjoni Elettorali b'mod bir-reqqa janalizzaw kollox biex issa minn ħin għal ieħor jibda l-proċess ta' sorti kif qedtilkom qed nistennew li jingħalqu il-proċessi f'kaxxa numru 6 u f'kaxxa numru 42 fejn hemmhekk għad il-proċess qed jiġi verifikat. Mark, l-istorja tal-Partit Laburista dejjem uriet li l-Partit Laburista dejjem huma l-okkażjoni, dejjem ukoll għandu dak is-sens ta' għaqda bħala driving force biex ngħidu hekk biex jibqa' determinat. U issa wkoll irid jagħmilha permezz ta' mexxej ġdid. Naħseb dak li rajna tul dan ix-xahar b'mod speċjali il-Kungress tal-Partit Laburista, naħseb huwa eżempju ċar tal-kif il-partit għam għall-okkażjoni. Il-partit huwa ħaj u l-partit huwa kommess biex ikompli għaddej fuq dak li issa ħafna kif qal ġew in-nies huma mdorrin jaraw. Ġifieri naħseb li l-partit illum il-ġurnata naħseb tajjeb insemmu li meta ngħidu kongress mhuwiex il-konferenza. Ġifieri bieraħ kien parti mill-kongress miftuħ għall-eluf kbar ta' membri. Hija xi ħaġa li qatt ma saret illi kongress jeleġġi mexxej ta' partit, iktar u iktar qatt ma saret illi jeleġġu Prim Ministru, u naħseb bit-turnout il-Prim Ministru ġdid għandu mandat b'saħħtu biex ikun jista' jiggverna. Ġifieri maħniex qed ngħidu li dan il-partit qed jeleġġi Prim Ministru ġdid tal-pajjiż forsi 400 jew 600 ruħ, pero qed neleġġuh b'16,000 ruħ. U bil-mod kif qegħdin nagħmluh. Ġifieri partit kull meta jaffaċċa xi tip ta' kriżi forsi jew jara illi għandu bżonn jieħu ċertu passi qatt il-Partit Laburista l-istorja wrid li qatt ma beża joħodhom, dejjem kien hemm it-tranzizzjoni u dejjem ħareġ iktar b'saħħtu. Issa tgħidli possibbli noħorġu iktar b'saħħitna milli konna. Iva, għalfejn le. Ġifieri naħseb nerġa' ngħid il-kampanja wrid kemm għandna tim b'saħħtu, it-tim mhuwiex ħajkun biss kif qal ġew il-Prim Ministru. Anzi ma rridux nħarsu b'mod nostalġiku, ma rridu nħarsu l-qudiem bej Robert u Chris Fern, ġifieri min ikun minnhom aħna se nkunu warah biex nimxu 100%. Naħseb dak huwa l-iktar ħaġa li ħatoħroġ minn din l-elezzjoni mill-eluq tal-Kongress għada illi l-unika rebbieħ li ħajkollna minn din l-elezzjoni huwa l-Partit Laburista. Naħseb ħarġet iktar biċċar milli kienet qabel illi l-Partit Laburista għandu il-membri parlamentari, għandu assi, għandu volontier, għandu ħaddiema li jħobbu kemm il-partit imma wisq iktar lil Malta li daw lesti għamlu sagrifiċċji kbar biex inkomplu nigvernaw b'dan il-mod. Il-baħri tajjeb u l-baħri tal-Maltempu jgħidu. Ekku. U minn nhar it-tnejn irridu nerġgħu lura issa n-normalità. U dina weduwa anki iż-żewġ kandidati nifisom. Tajjeb, u qed insemmija din għaliex issa wara li għadda din il-proċess, issa back to business.
Tajjeb, il-rota tridu nkomplu nħaffuha, tajjeb, għatfadal xi jsir fil-programm elettorali, sar diġà ħafna minnu, però għatfadal xi jsir u minn nhar it-tnejn il-fokus tal-dan il-pajjiż irid ikun jerġa' fuq ix-xogħol, fuq il-produttività, fuq il-ġenerazzjoni tal-ġid u fuq il-politika li tqassam dak il-ġid b'mod eku. Qed insemmija din li nerġgħu lura għan-normalità għaliex irridu nimbuttaw f'dik id-direzzjoni x'ikun hemm min ma jkunx irida dik in-normalità. Tajjeb, u m'għandniex ninqabdu f'negattività ta' li u l-aġenda li jista' jipprova jissettja ħaddieħor, l-aġenda li għandna dal-pajjiż huwa aġenda li nerġgħu lura għan-normalità, għax-xogħol, niġġeneraw il-ġid, inwettqu l-programm elettorali li kien hemm u naturalment il-fokus tagħna dejjem ikun fuq l-issues li jkunu qegħdin iqumu ġodda għaliex iċ-challenges għall-pajjiż huma reali u daw ħajibqgħu dejjem ġejjin u l-gvern huwa b'saħħtu biżżejjed u għandu mandat b'saħħtu biżżejjed biex jindirizzjon, imma dejjem b'mod partikolari dejjem inħarsu lejn dak il-pockets partikolari li b'xi mod minkejja dan l-iżvilupp, minkejja din il-prosperità mhux dejjem ilaħqu ma dak ir-ritmu. U aħna bħala soċjetà ġusta rridu nieħdu ħsieb li dawn in-nies ma jaqtaw bl-ebda mod ma jaqtaw lura. Mark, ċertament dak li qed jgħid Joe irridu nirrikonoxxu wkoll li għad hemm min irridu nilħqu l-aspirazzjonijiet tiegħu. Din l-elezzjoni tissir fi sfond ta' tkabbir ekonomiku, propju anke fl-istess jum tal-votazzjoni fiex joħorġu dak ir-rapport eċċellenti, ċertifikati ieħor eċċellenti mhux biss għall-ekonomija Maltija imma anke għall-bżulija tal-poplu Malti għawċ, għaliex dan mhux is-suċċess tal-Partit Laburista jew ta' persuna waħda jew tnejn, ma dan huwa s-suċċess tal-familji Maltin u għawċin li jaħdmu qiebes, li jaħdmu biex il-ġid ikompli jitkattar. Imma ċertament Prim Ministru ġdid ukoll irid ikompli jindirizza l-bżonnijiet u l-ħtiġijiet tal-Maltin u l-għawċin anke ta' dawk li forsi għadna ma lħaqnihomx biżżejjed. ħafna u ħafna xogħol xirridu nagħmlu kif qal Joe għada kollox nhar it-tnejn, skużani, kollox back to business, irridu nerġgħu nikkargaw biex mhux biss nġibu n-normalità, n-normalità hija xi ħaġa normali. Irridu però nkomplu nagħmlu l-focus tagħna li jkunu l-familji Maltin u għawċin. Naħseb tur l-aħħar forsi ftit ġimgħat il-focus ma baqax il-familji, però issa minn nhar it-tnejn, minn nhar it-tlieta Prim Ministru ġdid bil-kabinet ġdid tiegħu bil-membri parlamentari Laburisti jrid ikompli fejn ħallejna. Irridu nkomplu l-fokus ikun il-familji Maltin u għawċin. Dak huwa naħseb jiena il-kunċett ta' moviment li ħoroq il-Prim Ministru Joseph Muscat illi il-Partit Laburista ma jaħsibx biss forsi ferba jew 50 familji u jara li l-ekonomija tikber u kuntenti u ferħanin, però jkompli jara fejn hemm nuqqasijiet. Għad hemm ħafna nuqqasijiet, hemm affarijiet bħal housing li forsi għandna fejn inkomplu nikbru, għad hemm min huwa fil-faqar, għad hemm forsi min vera alla volja huwa ammont żgħir, għad hemm min huwa unemployed. U għal daw in-nies iridu naħdmu nhar it-tnejn. Apparti ovvjament ma ninsewx il-ħaddieħor, però minnu verament fil-bżonn minn nhar it-tnejn iridu nerġgħu nagħtu dik is-spinta biex nirħuhom għalhekk hemm il-Partit Laburista biex daw in-nies inkomplu ngħinuhom jtejbu l-ħajja tagħhom biex jimxu l qudiem biex jitilgħu it-taraġġ tas-soċjetà u naħseb mingħajr il-Partit Laburista fil-Gvern daw in-nies ma jkollhomx tama, assolutament tama ta' xejn. Naħseb tur daw l-aħħar 6-7 snin il-Gvern Laburista biddel il-ħajja ta' eluf kbar ta' nies u għalhekk dan il-moviment huwa b'saħħtu, għalhekk illum ninsabu hawnhekk fejn qegħdin biex neleġġu mexxej ġdid li ħajkompli jgħin dan nies u biex inkomplu nkabru l-ekonomija Maltija. Ċertament l-aħħar rimarki konklusivi tagħkom it-tnejn din l-elezzjoni il-kandidati komplu jxettlu l-għaqda. Robert Abela, Chris Fern bid-diskors tagħhom ukoll komplu jxettlu l-għaqda f'dan il-moviment li nbena madwar il-Partit Laburista. Dan huwa tawgurju biex wieħed minnhom li se jkun qed jieħu tmun tal-Partit Laburista fideh u tmun tal-pajjiż naraw kontinwità naraw il-pajjiż ikompli biex il-qudiem. Fisser li da 40 tażel il-leader u mbagħad wara dak il-leader u l-effort kollu hemmhekk.
Dak huwa il-sens ta' leadership li jkun hemm kemm ikun hemm kompetizzjoni, ma jimpurtax kompetizzjoni hija healthy, però la darba ssir id-deċiżjoni u mbagħad kulħadd wara dak il-mexxej biex jagħtih l-appoġġ kollu possibbli u fl-istess ħin ukoll jissaħħaħ it-tim għax kif kont qed ngħid qabel il-leadership mhux il-persuna waħedha imma l-istruttura kollha. U l-istruttura tkun qed hemmhekk taħdem b'mod sinkronizzat bl-istili tagħhom partikolari imma kollha jimbuttaw f'direzzjoni waħda. U hemmhekk qed inħarsu lejn il-leader li nimxu warah biex jagħtina il-pronta tal-politika tal-mument. Mark, direzzjoni li se jkun qed jagħti Roberta Bela jew Chris Fern, imma finalment ir-rebbieħ mhux se jkun wieħed minn dawn, imma r-rebbieħ se jkun il-Partit Laburista. Ekku, aħna il-koll familja waħda Laburista, forsi tur daw l-aħħar ftit ġimgħat kulħadd kellu il-kandidat li kienu jippreferu, però bla dubju ta' xejn il-familja għadha tkun totalment wara l-mexxej il-ġdid. Nirringrazzjakom ħafna, hemmhekk qed naraw b'mod dirett jibda il-proċess ta' sorting, forsi immorru fis-sala ewlenija taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista qed naraw u forsi nollu ftit l-isfond hemmhekk qed naraw lil il-persuni involuti fl-att tal-voti jollu l-vot, beda propju il-proċess tal-voti, tal-att tal-voti, is-sorting ma tokki ta' nofs il-lejl propju jibda issa is-sorting u hemmhekk nibdew naraw il-polos tal-vot sejrin fil-garzelli rispettivi, ġifieri hemmhekk qed naraw dan il-proċess tant importanti li mbagħad se jibda jagħtina stampa ċara ta' fejn se tkun din l-elezzjoni għal mexxej tal-Partit Laburista u hemmhekk qed naraw l-aġenti rispettivi tal-kandidati qed jaraw dan il-proċess qed ikun qed isegwu b'mod mill-viċin dan il-proċess tant importanti. Irrid ngħid ukoll li allura dan ifisser ukoll il-Kummissjoni Elettorali verifikat kollox huwa lest, kollox huwa magħluq mill-att ta' rikonċiljazzjoni għaliex kieku ma kienx hekk ma kienx jibda is-sorting. Dan huwa proċess importanti issa qed naraw il-voti jitpoġġew fil-karżelli rispettivi u minn ħina li oħra aħna mbagħad nibdew naġġornakom wara li jkunu ingħalqu kaxxa il-voti hemmhekk qed narawhom bir-ritratti kienu l-polos tal-vot, il-voti jitxteħtu fil-karżelli rispettivi ta' Roberta Bela jew ta' Chris Fern u allura issa minn ħina l-oħra jibda jkollna żvilupp u anke hawnhekk kif qed taraw fuq l-iskrin warajja forsi d-direzzjoni tkun qed turina nibdew naraw anke kaxxa jibdew tilgħin il-voti bej Roberta Bela u Chris Fern li tajb li ngħidilkom li nridu nieħdu kollox f'kuntest għaliex ma jfissirx għax tkun ingħalqet kaxxa u jkun hemm kandidat minnhom fuq quddiem ifisser li l-votazzjoni tkun skużawni l-att tal-voti jkun ingħalaq għaliex irridu naraw sal-aħħar il-kaxxi kollha jingħaddu b'kollox kien hemm 44 kaxxa u infakkarkom issa propju beda is-sorting u wasalna fil-jum tal-ħadd issa. Ġifieri il-jum fejn il-Partit Laburista se jkollu mexxej ġdid. Jerġa' jingħaqad magħna il-whip tal-Grupp Parlamentari Laburista Byron Camilleri. Insellimlek meta qed naraw dawn il-filmati b'mod dirett qed naraw issa l-istorja qed issir għaliex il-Partit Laburista qed jgħaddi minn din il-bidla se jkun na mexxej ġdid u qed naraw il-vuċi tan-nies tiġi rifless hemmhekk anke fil-garżelli. L-istorja tan-nies qed issir quddiem għajnejna live fuq television għall-ewwel darba. B'sistemi eċċellenti kemm li qed naħdmu hawnhekk, jiġifieri hija impressjonanti. Laqqas fl-aħħar elezzjoni tal-Parlament Ewropew ma kellna il-vantaġġ li kellna sistema bħal din. Illi allora ma nistax ma nifraħx lill Partit Laburista li huwa daqshekk organizzat li għandu sistema daqstan tajba illi fl-istess ħin ukoll qed iżomm lin-nies fid-djar tagħhom illi jiena konvint illi ħafna nies illejla ma marrux jorqdu, ħafna nies illejla ma ħarġux għadu d-dar jaraw jsegwu l-wan sabiex anke ikunu jafu live min ser ikun anke l-mexxej tal-Partit Laburista millum issa mill-ħadd għas-snin li ġejjin. Allura se jiddetermina mhux biss il-politika tal-Partit Laburista, iżda l-politika tal-pajjiż għaliex illum mhux biss qed naħtru mexxej tal-Partit Laburista, iżda qed naħlu Prim Ministru ta' Malta.
Inti kont involut ukoll f'elezzjoni, inti kontestajt elezzjoni, kemm huwa importanti l-rwol ta' kummissjoni elettorali li b'mod trasparenti, b'mod rigorus tkun qed tanalizza kollox u tmexxi dan il-proċess. Rajna lil din Healy, rajna l Joe Falzon, membri oħrajn. Joe Falzon għandu esperjenza wiesa ħafna f'dan il-proċessi. Louis Gatt, jiġifieri dawn huma nies importanti li qed jagħtu s-servizz biex jassiguraw li din l-elezzjoni, dan il-proċess issa tant importanti tal-voti ikun jitmexxa b'mod rett tal-aħħar kif qed naraw anka mod dirett fuq l-iskreens tat-televiżjoni tagħna. Illum mhux il-pajjiż biss qed tissegwi dan il-proċess u tissegwi lilna iżda id-dinja issegwi għaliex mhux biss qed naħtru mexxej tal-Partit Laburista iżda qed naħtru wkoll Prim Ministru tal-pajjiż. Allura daqstant huwa essenzjali illi dak li naraw qudiemna jkun bit-trasparenza sieħa u ma stajniex anke naraw sistema aktar trasparenti minn hekk. Beda sorting bdejna kull kandidat għandu l-aġenti tiegħu, kollha aġenti tal-Partit Laburista li normalment jagħmlu x-xogħol anke fil-counting hall fisem il-Partit Laburista, illum qed jagħmluh fisem dak il-kandidat sabiex anke nassiguraw li kwalunkwe parti mill-proċess tkun trasparenti u kulħadd jaf x'hemm u x'memx. U għaldaqstant meta jkollna riżultat ikun ċar, bla dubji u anke minn dak il-ħin li naħtru mexxej anke u mbagħad minn hemm il-qudiem nimxu wara dak il-mexxej. L-irwol ta' Kommissjoni Elettorali tpoġġi serħan il-moħħ. Il-persuni li semmejt inti, persuni bħal Joe Falzon, bħal din huwa żgħir fl-età tal-età tiegħi, iżda Joe Falzon li għandu esperjenza enormi mhux biss fil-Partit Laburista ma anke fuq bażi ta' pajjiż li għandu rispett dan alkoll allura ma jistax ikollok dubji meta tara daw il-persuni u tara l-mod kif jaħdmu. Tara l-organizzazzjoni perfetta li persuna affidabbli kulħadd jaf bihom daw. U anke l-organizzazzjoni eċċellenti li jaqgħu ġew illum ukoll tpoġġik anke f'serħan il-moħħ illi dak li qed nagħmlu llum li qed tarana id-dinja kollha mhux biss Malta illi huwa ċar, trasparenti u li minn hemm mbagħad ħanimxu fit-triq qudiem. Aħna ċertament se nibqgħu nsegwu b'mod dirett dak li qed jiġri fis-sala ewlenija taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fejn infakarkom li beda il-proċess tal-sorting fejn hemmhekk qed naraw il-pakketti jinfetħu, il-voti nxteħtu wiċċhom il-fuq u issa il-preferenza ta' dawk il-votanti li votaw f'din l-elezzjoni qed tmur fil-garżelli rispettivi tal-kandidati. Ħanħallu hemmhekk fl-isfond ta' ftit mużika insegwu dan il-proċess b'mod dirett mis-sala ta' lat tal-voti ninaqdu magħkom meta jkollna aktar żviluppi għalhekk ibqgħu magħna. il-polots meħjusa dubjużi
Table number 1, kaxxa numru 1. Left pollots. Għadin jiġu eżaminati 3 pollots, mejda numru 1, kaxxa numru 1. Ġew eżaminati 3 pollots, polza minnhom ġiet meqjusa valida u 2 oħra validi. Il-warbu ftit il-pollots li qegħdin ngħidu li huma dubjużi ħalli jiġu eżaminati iktar tard, però ħanimxu mejda importanti ta' ħanimxu mejda. Naraw id-dubjużi ta' mejda numru 5. L-aġenti jekk jogħġobhom. Mejda numru 5, kaxxa numru 18. Qegħdin jiġu eżaminati 2 pollots. Chris. Ġew eżaminati 2 pollots,
illi huma ġew meqjusa validi. Korrezzjoni fuq mejda numru 1. Żdied voti ieħor invalidi. Se jiġu eżaminati d-dubjużi ta' mejda numru 4, kaxxa numru 14. Se jiġu eżaminati 4 polots. Ġew eżaminati 4 polots li ta' minnhom validi, polza waħda validi, invalida. Mejda numru 3, kaxxa numru 10, se jiġu eżaminati 14 polza dubjuża.
Ġew eżaminati 14 il-polza, 9 validi, 5 invalidi. Mejda numru 10, kaxxa numru 33, ser jiġu eżaminata 5 polos. Il-5 li huma kollha validi. Mejda numru 13, kaxxa numru 42, ser jiġu eżaminati 8 polots. Ġew eżaminati 8 polots, 5 minnhom validi, 3 invalidi. Mejda numru 6, kaxxa numru 22, ser jiġu eżaminati 7 polots. Ġew eżaminati 7 polots, 2 minnhom meqjusa invalidi u 5 validi.
Mejda numru 11, kaxxa numru 36, 3 polos li ser jiġu eżaminati. Chris u Ryan jew xatt l-aġenti jekk jogħġobhom. Tliet polos li ġew eżaminati mejda numru 11, kaxxa numru 36, 2 validi u 1 invalidu. Nistgħu nħabbru riżultat tal-ewwel kaxxa. Voti eligibbli 380. Voti mitfuqa 382. Voti mhux validi 2. Voti validi 380. Abela Robert 254. Chris Fern 126. Għaw ġew nżommu s-silenzju jekk jogħġobkom. Mejda numru 8, kaxxa numru 29, 10 polos li ser jiġu eżaminati. Erba' voti invalidi u 6 ġudikati validi. Nistgħu nħabbru riżultat ta' kaxxa numru 5. Voti mitfuqa 496. Voti mhux validi 1. Voti validi 495. Voti Abela Robert 330, Chris Fern 165.
Mejda numru 25, voti eligibli 764, voti mitfuqa 675, vot wieħed mhux validu, voti validi 674. Abela Robert 409, Chris Fern 265. Għanna kaxxa oħra lesta, kaxxa numru 29, voti eligibli 347, voti mitfuqa 347, 4 voti invalidi, 343 vot validu. Abela Robert 186, Chris Fern 157. Kaxxa numru 33 lesta wkoll 287 vot eligibli, l-istess ammont ta' voti mitfuqa. Kollha validi, Abela Robert 154, Chris Fern 133. Kaxxa numru 18 lesta wkoll, voti eligibli 581, voti mitfuqa 533, l-ebda vot invalidu. Abela Robert 389, Chris Fern 144. Kaxxa numru 22, voti eligibli 599, mitfuqa 574. Żewġ voti invalidi, 572 vot validu. Abela Robert 424, Chris Fern 148. L-aġenti u l-Kommissjoni, please. Mela l-eżaminazzjoni tal-voti dubjużi mejda numru 9, kaxxa 31.
6 voti meqjusa validi u 2 invalidi. Mejda numru 40. Voti eligibli 393, voti mitfuqa 366, 3 voti invalidi, voti validi 363. Abela Robert 168, Chris Fern 195. Table 9. Kaxxa numru 14 lesta. 740 vot eligibli, voti mitfuqa 680, vot wieħed invalidu, voti validi 679. Abela Robert 368, Chris Fern 311. Kaxxa numru 36, voti mitfuqa 318, polza waħda invalida, 317 il-polza ġiet magħduda. Robert Abela 153, Chris Fern 164.
Neżaminaw l-aġenti jekk jogħġobkom. Mejda numru 5, kaxxa numru 19, 4 polots dubjużi. Erba polots eżaminati, polza waħda invalida u 3 validi. Mejda numru 5, kaxxa numru 19. Kaxxa numru 31, voti mitfuqa 489, żewġ voti invalidi, voti validi 487. Robert Abela 237, Chris Fern 250. Għanna u koll il-kaxxa numru 10, 807 voti mitfuqa, 5 invalidi, validi 802. Abela Robert 506 voti, Chris Fern 296. Kaxxa numru 44, 24 vot mitfuħ, kollha kemm huma validi. Abela Robert 10, Chris Fern 14. L-aġenti. Mejda numru 13, kaxxa numru 41, vot wieħed dubjuż, aġġudikat validu.
Kaxxa numru 37, voti mitfuqa 479, vot wieħed mhux validu, 478 vot validu, 298 Roberta Bela, 180 Chris Fern. U kaxxa numru 7, voti mitfuqa 269, l-ebda vot invalidu, Roberta Bela 187, Chris Fern 82. Kaxxa numru 26, voti mitfuqa 394, vot wieħed invalidu, Abela Robert 210, Chris Fern 183. Kaxxa numru 2, 313 il-polza tal-vot, kollha validi, Roberta Bela 202, Chris Fern 111. Mejda numru 4, kaxxa numru 15, qed jiġu eżaminati d-disa polots dubjużi. Jekk iridu l-aġenti, naf li tellajtkom għal xejn l-ewwel. Disa polots eżaminati. Erba minnhom meqjusa invalidi. Mela. Mejda numru 2, kaxxa numru 8 ser jiġu eżaminati żewġ polots dubjużi. Tnejn invalidi. Mela, mejda numru 10, kaxxa numru 34.
ser jiġi eżaminat vot wieħed. Aġġudikat bħala validu. Mejda numru 6, kaxxa numru 23 ser jiġu eżaminati d-disa polots, l-aġenti, please. Jekk tridu. Alex. Ġew eżaminati 9 polots, 5 validi, 4 validi. Mejda numru 3, kaxxa numru 11, ser jiġu eżaminati 3 polots. It-tlieta li huma ġudikati bħala validi. Se nirqara r-riżultat ta' kaxxa numru 19. Voti mitfuqa 293, vot wieħed invalidu, voti validi 292, Abela Robert 158, Chris Fern 134, 158 u 134. William. William. Kaxxa numru 30, voti mitfuqa 374, 374, vot wieħed invalidu. Abela Robert 202, 202, Chris Fern 171, 171. Ser jiġu eżaminati 9 polots dubjużi. Mejda numru 9, kaxxa numru 32.
9 polos eżaminati. Tnejn minnhom aġġudikati bħala invalidi. Mejda numru 34, voti mitfuqa 175, 175, kollha validi. Robert Abela 90, Chris Fern 85, 85. Mejda numru 41, voti mitfuqa 297, 297, kollha kemm huma validi. Abela Robert 165, 165, Chris Fern 132, 132. Kaxxa numru 15, voti mitfuqa 432, 432, voti invalidi 4, Abela Robert 230, 230, Chris Fern 198, 198. Mejda numru 5, kaxxa numru 20, ser jiġu eżaminati żewġ polots dubjużi. Tnejn li huma validi. Kaxxa numru 27, voti mitfuqa 367, 367, żewġ voti invalidi, voti validi 365, 365.
Roberta Bela 113 113, Chris Fern 252 252. Voti mitfuqa 391, l-ebda vot invalidu, 391 vot validu. 233 Roberta Bela, Chris Fern 158. Roberta Bela 233, Chris Fern 158.
Kaxxa numru 8. Hello. 189 vot eligibli, voti mitfuqa 181, 181, 2 minnhom invalidi. Voti validi 179, 179. Robert Abela 99, 99. U Chris Fern 80, 80. Mejda numru 28, voti mitfuqa 129, 129, wieħed minnhom invalidu, voti validi 128, 128. Robert Abela 49, 49 u Chris Fern 79, 79. Kaxxa numru 20, 237 vot eligibli. Voti mitfuqa 224. L-ebda vot invalidu. Robert Abela 148, 148. Chris Fern 76, 76. Kaxxa numru 43, voti mitfuqa 323, 323. Vot wieħed invalidu, voti validi 322. Robert Abela 173, 173 u Chris Fern 149, 149.
Kaxxa numru 15, voti mitfuqa 432, 4 minnhom invalidi, voti validi u maduda 428. Roberta Bela 230, Chris Fern 198. Roberta Bela 230, Chris Fern 198. Joġobkom. Kaxxa numru 32, voti eligibli 516, voti mitfuqa 516, 2 minnhom invalidi, voti validi 514. Roberta Bela 256, 256 u Chris Fern 258, 258.
Kaxxa numru 16, voti eligibli 383, voti mitfuqa 366, wieħed minnhom invalidu u voti validi 365. Robert Abela 170, 170 u Chris Fern 195, 195. Kaxxa numru 9, 268 vot eligibli, mitfuqa 253, 253, skużawni. Tlieta minnhom invalidi u voti validi 250. Robert Abela 146, 146 u Chris Fern 104, 104. Thank you. Kaxxa numru 35, eligibli 288, mitfuqa 275, tnejn minnhom invalidi, voti maduda 273, Robert Abela 130, 130 u Chris Fern 143, 143. Kaxxa numru 3, voti eligibli u voti mitfuqa 358, voti validi kollha kemm huma 358, Robert Abela 226, 226, Chris Fern 132, 132. Ser jiġu eżaminati 5 polots dubjużi, mejda numru 5, kaxxa numru 21. Ħames polots ġew eżaminati u kollha kemm huma invalidi. Mela, kaxxa numru 12, 363 vot eligibli, kollha kemm huma mitfuqa, tlieta minnhom invalidi. Voti validi 360, Robert Abela 213, 213 u Chris Fern 147, 147. Mela, ser jiġu eżaminati 3 polots dubjużi fuq kaxxa numru 39, mejda numru 12. Validu. Validu.
eżaminati 3 polots, 2 invalidi u vot minn non validu. Mejda numru 2, kaxxa numru 6 ser jiġu eżaminati żewġ polots dubjużi. Tnejn li huma invalidi. Hello, kaxxa numru 42, voti eligibli 559, 559, voti mitfuqa 547, 547, skużawni. Voti invalidi 7, voti validi 540, Robert Abela 269, 269 u Chris Fern 271, 271. Qegħdin jiġu eżaminati 7 polots dubjużi fuq mejda numru 4, kaxxa numru 17. Tlet polots invalidi u 4 validi. 7 b'kollox.
Mejda numru 2, kaxxa numru 6, żewġ polots invalidi, total ta' 256 vot, Robert Abela 173, 173, Chris Fern 83, 83. Kaxxa numru 13, 216 il-vot eliġibbli u vot mitfuħ, wieħed minnhom invalidu, total 215 il-vot validu, skużawni. Robert Abela 131, 131 u Chris Fern 84, 84. Kaxxa numru 21, voti eliġibbli 502, mitfuqa 477, 5 minnhom invalidi, voti validi 472. Robert Abela 247, 247. Chris Fern 225, 225. Dawk irridu nirritornaw il-Kommissjoni għall-ista jkun, taf il-każ. Nilqa' b'umiltà kbira dan ir-riżultat. Nirringrazzja
lill-amministrazzjoni tal-partit. Nirringrazzjaw ukoll il-Kummissjoni Elettorali tal-partit. Kif ukoll lil dawk it-tantu tant volontira li ħadmu biex din l-elezzjoni għal ħatra ta' mexxej tal-partit setet mexxiet b'suċċess. Nirringrazzjaw ukoll il-ħabib tiegħi Chris, illi f'dawn l-aħħar xhur tant ħdimna flimkien, f'dawn l-aħħar snin tant ħdimna flimkien. Nirringrazzjah tal-kandidatura tiegħu u nħares ukoll biex il-qudiem inkomplu naħdmu flimkien għal ġid ta' dan il-partit u għal ġid tal-pajjiż. Illum Robert ma rebaħx u Chris ma tilifx. Hemm rebbieħ wieħed biss li huwa l-Partit Laburista. Laqda fil-Partit Laburista li jiena kommess illi dik l-istess laqda nittrażmettuha fuq livell nazzjonali, faqda nazzjonali. Inħares il-qudiem biex naħdmu flimkien għal aktar ġid f'pajjiżna. Nirringrazzjakom. elettorali fdaħ fil-Parlament sa mill-ewwel darba li kkontesta. L-interess fl-iżvilupp tal-pajjiż u l-komunità li jgħix fiha kien ilu jitkattar ġo fih. Kien espost tal-politika sa minn żgħir. Missieru George Abela kien deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista u saħansitra President tar-Repubblika ta' Malta. Martu Lidja hija s-segretarja tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista. Il-partit li anke Robert Abela għażel biex jagħti l-kontribut tiegħu għal ġid ta' Malta. Konna qegħdin f'post f'Malta u fejn kien hemm veduta u sakemm mort inġib fil-fatt nordna kafè. U nduru qed ngħid fejn Robert. U naraħ jiċċassa lejn dil-veduta. Qatlu sabiħu. Għalli temmen li Malta, għalli jien nemmen għalli li naħseb li hija l-isbaħ pajjiż fl-Ewropa ta'. U ħareġ dak il-patriotizmu tiegħu hekk u dik l-enerġija għalli jiena nemmen għalli li dal-pajjiż għalli għandu ħafna iktar xofri u tibda tara anke dik l-enerġija ħirġa minn ġo fih. L-ambizzjoni ta' Robert hija li jagħmel il-ġid, l-ambizzjoni ta' Robert hija li jkun ta' servizz għan-nies. Kieku mhux għax kellu dik l-ambizzjoni li jkun ta' servizz tan-nies, ma naħsibx qabad il-mixel qabad. L-iskop għaliex Robert Abela involva ruħu fil-politika huwa ċar ħafna. Aħna bħala gvern għandna l-obbligu imwielet mir-ruħ soċjali tagħna li dawn l-affarijiet irridu nirreżistuhom. Li rridu nkunu hemmhekk bis-saħħa bħala kuxin għal min qiegħed jaqa' lura jew jista' jaqa' lura u biex dejjem ma naċċettaw qatt il-prinċipju li d-disparità twessih bejn il-gap ta' min qiegħed fuq u min qiegħed isfel jista' jikber. Dejjem ħobb jgħin ħafna il-fqir, ħafna ħobb kien jara se jagħmel inqala xi ħaġa dejjem irid jkun hemmhekk l-ewwel biex jgħin. Dejjem ħaseb f'min l-iktar batut. Hemm titmur in-nefqa tagħna lejn minnu l-aktar fil-bżonn biex inwiżnu l-minhom fil-bżonn il-mwiżnu lil min ma jistax u nagħtu opportunità lil min irid jitla' l fuq u jista' jitla' l fuq li jkollu dik l-opportunità. Il-professjoni legali wkoll iżżomm lil Robert Abela fiċin in-nies jaf xi ġifieri meta persuna tħabbatlek il-bieb għax dara mal-ħajt. Fil-professjoni iltaqa' ma' persuni bi ħtieġa ta' żblokk f'sitwazzjonijiet soċjalment qiebsa
u oħrajn li raw id-drittijiet tagħhom mit-tifsa. Bekk kellhom bżonn min jitkellem għalihom. Robert li jkun ma' Pawlu li jiltaqa' miegħu stradali, li jkun ma' Ċikku li jiltaqa' miegħu fil-pjazza ta' Ħal-Qormi, li jkun ma' l-ikbar kumpanija forsi jew l-ikbar individwu li jista' jiġi l-uffiċċju. Robert ma jinbidilx. Meta inti tkun persuna ta' suċċess fil-professjoni tiegħek, ħatamlek aktar persuna li inti iktar ċert minnek innifsek. Inti persuna li prattikament taf li inti kapaċi timxi u ħatilħaq is-suċċess permezz ta' dak li inti qed tagħmel. Jiġifieri ġielek temmen iktar fik innifsek u jien naħseb li dak huwa wieħed mill-iktar punti importanti f'Robert. U l-liġi Roberta Bela bil-forsi ħobba hemm iltaqgħu wkoll ma' Lidja illum martu u avukat bħalu. L-ewwel żmien li ġi Robert id-dar l-ewwel meta sirt nafu ġi Lidja huma kienu l-università qegħdin jistudjaw il-liġi. Lidja xtrat xi kotba tal-liġi u ġibi skuża li ħajwassalhomla id-dar għax tqal għax Lidja ma kienx issuq il-karozza. U ġie ħabbat u intqajt miegħu hemmhekk l-ewwel darba. Il-fatt li Lidja bħalu fil-politika tajnu għax imdawwar b'sistema li tifhem l-appoġġ li għandu bżonn min jiddedika ħinu u ħajtu għas-servizz ta' ħaddieħor, speċjalment meta responsabiltajiet jikbru. Wara l-elezzjoni tal-2017, Roberta Bela beda jattendi l-kabinet bħala konsulent tal-Prim Ministru fil-Parlament u membru tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi u ċ-Chairman tal-Kumitat li skrutinja il-ħatrijiet pubbliċi. Kollha irwoli li għarfu l-kwaltajiet partikolari ta' Roberta Bela. Ma tistax ma tqis l-esperjenza kbira li ġab, il-mod li bih jitgħallem u dik hija xi ħaġa oħra li nammira ħafna f'Robert li ma tiġ tkun l-ikbar studjus biex jitgħallem minnek. Robert jitgħallem xi ħaġa minn għand kulħadd. Pers li għandu esperjenza legali, allura u jifhem lin-nies, kellu esperjenza u jifhem lis-soċjetà. Allura meta jifhem is-soċjetà ħajkun iktar qrib in-nies u jifhem in-nies. Huma aspetti li naħseb illum il-ġurnata qed japprezzawhom aktar nies għaliex qed ikollhom l-opportunità li jarawhom aktar nies. Forsi qabel kienu jarawhom biss dawk li jkollhom x'jaqsmu miegħu mill-ottika legali jew mill-professjoni. Illum il-ġurnata tru l-politika, Robert irnexxielu juri dawn l-iskills ukoll. U naħseb jiena għad tisaħħarni u jiena għad li nammira l-argumenti loġiċi tiegħu u l-mod kif dejjem isib soluzzjoni għal dak li wieħed ikun għaddej minnu. Illum il-ġurnata naħseb ma ngħidux jien jgħidu ħin-nies barra li qed jiltaqgħu ta' kuljum ma' Robert u propju qed jaraw Robert verament xi sarraf. Ix-xogħol fil-qorti ġelu jobot iktar minn qatt qabel kull inġustizzja. Illum li għandna l-ekonomija tagħna tant b'saħħitha, ma nistax nifhem kif qatt nistgħu nittolleraw iżjed li jkollok fuq l-istess post tax-xogħol żewġ persuni qed jaħdmu fuq l-istess magna, f'fabbrika fuq l-istess magna. Persuna li qed taħdem f'ġenb ta' magna qed jagħmlu xogħol identiku daw. Għax hija impjegata b'mod dirett mal-kumpanija, titħallas għall-argument minn euro fis-siegħa. Persuna li taħdem fuq l-istess magna ma li hija impjegata mal-kuntrattur għax il-kumpanija tagħmel outsourcing lill-kuntrattur titħallas bil-5 euros fis-siegħa. Robert li llum għandu 42 sena mhux xogħol biss, bħal kulħadd ftit tal-ħin għal mistrieħ ifittxu u għandu mħabba kbira għal baħar għax dan hu delizzju li jħallih igawdi il-familja fl-istess ħin. Bħala raġel iħobb il-familja ħafna, anka l-familja tiegħi ġifieri jħobbna ħafna u bħala missier dejjem iħobb joqgħod tal-ħin mat-tifla, dejjem jħobba ħafna, jħodha fejn tixtieq u li tixtieqi, raġel u missier dedikat għall-familja ħafna. Il-weekends ikunu ħafna magħhom u fis-sajf inkun ħafna magħhom. F'mumenti diffiċli huma ħafna minn dawk li jafuh li jduru fuqu, dan għax magħhom magħruf bħala persuna li jieħu d-deċiżjonijiet. U jien naħseb li dak huwa wieħed mill-iktar punti importanti f'Robert għax huwa persuna li jemmen ħafna fih innifsu u għal daqstant peress li jemmen ħafna fih innifsu jispiralek ukoll dik il-trust, dik li inti qed tafdaħ. Automatikament mbagħad jien naħseb li tiġi mill-professjoni u nista' ngħidha jien stess jiddeċiedi wara li jisma' u jikkonsulta biex jifhem u jifforma ħsibiet u proposti dwar l-iktar temi ibsina. Jiena nemmen li daqskemm huwa importanti l-ambjent, daqskemm huwa importanti l-iżvilupp, daqskemm huwa importanti tkabbir ekonomiku. Dan l-aspett tal-iżvilupp ekonomiku huwa daqstant ieħor kruċjali jekk aħna rridu li jkollna soċjetà aħjar. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar jekk huwa l-bini, jekk huwa l-ambjent,
Fl-aħħar mill-aħħar dak kollu jrid jissarraf fi kwalità ta' ħajja aħjar għal poplu tagħna. Fl-aħħar mill-aħħar il-politika ħanuża l-kliem li juża Robert, minn nies għan nies. Jiġifieri jekk il-politika u l-politiċi ma jfasslux il-ħsibiet tagħhom, ma jfasslux l-opinjoni dejjem tiegħi, ma jfasslux il-ħidma tagħhom skont il-weġgħat tan-nies, dan il-politika mhux xi ħaġa standard, xi ħaġa li tinbidel minn ħin għal ħin. U naħseb li dawn l-skills li Robert dejjem wera b'mod tant tajjeb bħala avukat. U llum il-ġurnata anke fix-xena politika naħseb huma kruċjali biex jassigura li l-politika tiegħu tkun politika tan-nies. Illum Robert Abela qed ipoġġi l-enerġija kollha tiegħu disponibbli għas-servizz tal-Partit Laburista u l-pajjiż. Min jafu sew jagħti raġunijiet għaliex jemmen li jista' jwettaq dan l-irwol b'suċċess. Huwa komunikatur tajjeb ħafna li kull tip ta' nies ħajfmuh mid-żgħażagħ sa veterani minn kull aspett tas-soċjetà jafi fihom, allura meta tkun komunikatur tajjeb, in-nies ħajrelataw iktar miegħu. Ma jaqtax qalbu, dik nista' nsigurak, ma jaqtax qalbu. U jekk hemm bżonn jieħu deċiżjoni ħajħodha, jien fil-fakultà xi nibda narah kwiet u nibda narah jaħseb ngħid tara qed jaħseb. Ejt li f'xi ħin jew ieħor ħad toħroġ xi deċiżjoni. Meta jiena kont student, Robert kien jittrattani bl-istess mod li jittrattani llum. Jiġifieri qatt ma biddel l-attitudni tiegħu fil-konfront tiegħi jew fil-konfront oħrajn viċin tiegħi li nkunu ovvjament l-uffiċċju flimkien. Huma l-istess karatteristiċi li juri hemm barra u l-istabbiltà. Jiena li naf ir-Robert, jiena konvint illi dak li ħajoffri Robert huwa xi ħaġa illi ħatkun ta' benefiċċju kbir mhux biss għall-pajjiż, mhux biss għall-Maltin, ma ħatkun ta' benefiċċju kbir għall-politika in ġenerali. Robert Abela l-għajta tiegħu ili flimkien il-qudiem dawk li jafuh iżidu iktar minn hekk. Huwa sinċir, fukat, ġentlu, bniedem li ħafna. Il-Partit Laburista għandu mexxej ġdid. Robert Abela ta' 42 sena, avukat minn ħal-Qormi, huwa il-mexxej ġdid tal-Partit Laburista. Segwejna b'mod dirett il-press statement tiegħu fejn indirizza anka lil ġurnalisti u dawk li huma inġemgħu in-nies li inġemgħu il-folla kbira li inġemet barra ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u tajjat l-isem ta' Robert Abela u anke tal-Partit Laburista xhieda wkoll ta' laqda li issa se jkompli miexi bija il-qoddim il-Partit Laburista taħt it-tmexxija ta' Robert Abela li wkoll se jkun qed isir l-14 il-Prim Ministru ta' Malta. Da ir-riżultat hawnhekk huwa finali kif qed naraw hawnhekk. Robert Abela jikseb 9342 vot fil-waqt li Chris Fern jikseb 6798 vot. Bekk Robert Abela jikseb kważi 58% tal-vot tal-membri tal-Kongress tal-Partit Laburista. Barra il-Ċentru Nazzjonali Laburista hemm letteralment festa u allura wieħed jawgura lil Robert Abela u l-familja tiegħu għal dan is-suċċess. Wara kollox kif qalilna il-mexxej ġdid elett tal-Partit Laburista illum ma rebaħxu jew telef persuna oħra, illum rebaħ il-Partit Laburista. U propju fl-4 ta' wara nofsinhar fil-Batuljon Sportiv ta' Raħa Ġdid se nkunu qed immorru hemmhekk biħġarna biex nagħtu merħba tixraq lil mexxej ġdid Robert Abela ta' 42 sena ukoll se jkun qed imexxi lil dan il-partit għażmien li ġej. Robert Abela wkoll se jkun qed imexxi lil dan il-pajjiż bit-tema tiegħu flimkien u qudiem mexxa kampanja pożittiva immens u għalhekk fil-fatt kif qed naraw hawnhekk il-kaxxi kollha huma maduda, dan huwa riżultat uffiċjali li rajna matul li kienu qed jingħaddu l-kaxxi kien hemm trend qawwija favur Robert Abela kif bdejna naraw il-voti jingħaddu mill-ewwel sinjali bdejna naraw li Robert Abela jidher li kien se jkun il-mexxej ġdid kif fil-fatt ġara u allura Robert Abela huwa id-disa mexxej tal-Partit Laburista. Ħajru koll lil tim kollu li ħadem wara din ix-xandira fadlinna aktar għaliex Robert Abela wkoll se jkun qed jiltaqa' man-nies barra qed kif kont qed ngħidilkom hemm folla enormi miġmuwa barra il-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun, festa
għajjat anka ta' għaqda, sens ta' għaqda li anka kompla ixettel Robert Abela tul il-kampanja pozittiva tiegħu flimkien l-qoddim kienet it-tema tiegħu u ċertament dak kollu li konna qed nitkellmu dwaru jidher li wkoll se nkunu qed nimxu il-qoddim anka b'tema pozittiva immens minnaħa ta' Robert Abela bħala il-mexxej ġdid tal-Partit Laburista u li se jkun ukoll anka il-Prim Ministru ta' Malta. Kif rajna hawnhekk forsi il-direzzjoni tista' tara qed naraw hemmhekk il-kaxxi kollha Robert Abela ġab vantaġġ qawwi fil-fatt kien fil-fatt Robert Abela kważi għal kull kaxxa beda jikseb vantaġġ komdu ħafna u bekk ukoll sar il-mexxej il-ġdid tal-Partit Laburista. Min ħin għal ieħor inkunu qed nistennew kif qedtilkom aktar qabel li Robert Abela fil-fatt hemmhekk qiegħed jitanna minn dawk li ħadmu viċin tiegħu f'din il-kampanja pożittiva li għamel fis-sala ta' lat tal-voti Robert Abela li tajb ngħidu wkoll kellu tim waraj ukoll li ħadem din il-kampanja pożittiva u allura huwa mertu tagħhom ukoll li flimkien miegħu ħadmu bħala tim f'din il-kampanja pożittiva li rridu ngħidu il-Partit Laburista is-sedda iżjed blaqda f'din qed naraw hemmhekk b'mod dirett il-Robert Abela fis-sala kotalat tal-votu qed nisimgħu fl-isfond hawnhekk ukoll in-nies jieħdu pjaċir ukoll. Hemmhekk qed naraw barra iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista folla sabiħa ta' nies fost laqda u allura dawn huma filmati diretti inħallu forsi l-isfond jitkellem waħdu. Inħallu ftit l-isfond jitkellem waħdu. Hemmhekk qed naraw fis-sala tal-voti is-Sinjura Lidia Abela Mart il-mexxej ġdid tal-Partit Laburista Lidia Abela li wkoll kienet ta' sosten u appoġġ lejn żewġa f'din il-kampanja pożittiva ta' Robert Abela flimkien il-qoddim Robert Abela il-mexxej il-ġdid tal-Partit Laburista li propju illum għaliex issa huma issatej kważi ta' filgħodu. Illum fl-4 ta' nofsinhar se nkunu qed nagħtu merħba sabiħa lil mexxej ġdid Dr. Robert Abela, avukat ta' 42 sena minn ħal-qormi. U kif konna qed naraw hawnhekk fil-graf ftit tal-ħin ilu il-mexxej ġdid laħaq il-kwota allura sar il-mexxej il-ġdid tal-Partit Laburista Robert Abela ta' 42 sena se jkun qed imexxi lill-Partit Laburista. Robert Abela li ġie elett fil-Parlament fl-2017 f'dik l-elezzjoni ġenerali u kien ukoll fil-kabinett li għadda fejn kien ukoll konsulent ta' Dr. Muscat u issa Robert Abela se jkun anka l-14 il-Prim Ministru ta' Malta. Hemmhekk qed naraw lil Robert Abela fis-sala tal-voti ma jonqos l-attenzjoni tal-mida li tkun warajh li tkun qed tieħu dawk ir-ritratti li tkun qed tixbet l-aħjar filmati kien hawn midja internazzjonali wkoll u rridu ngħidu li mill-ewwel sinjal sa mill-bidu meta għamel indirizza l-ġurnalisti u qal din mhix elezzjoni li rbaħt jien jew tilef Chris Fern, din hija elezzjoni li biha rebaħ il-Partit Laburista u miegħi propju jingħaqdu id-deputat Laburista Clayton Bartolos, segretarju parlamentari Clint Camilleri u aktar tard ukoll se tingħaqad magħna id-deputata Laburista Rozjen Kutajjar, għandna ormi fl-aħħar ukoll, ġifieri xaġa sabiħa għalina l-qrima nieħdu pjaċir ukoll. Ħanibta bi Clayton. Il-kummenti tiegħek, ir-reazzjoni tiegħek qed naraw is-sens ta' anke mill-ewwel sinjal, l-ewwel kliem li l-issen il-mexxej ġdid Robert Abela huwa messaġġ ta' għaqda. Ma rebaħxu, ma tilifx kandidat ieħor imma rebaħ il-Partit Laburista. Ekku l-ewwel qed insellem lilek u anke lit-telespettaturi kollha li qegħdin isegwu. Ċertament għadhom jarawna xi nisem l-interess alla volja kważi saru statejta da fil-għodu. U grazzi kbira kemm lill-volontiera u anke lill-crew kollu ta'
tax-xogħol stupendu tas-servizz professjonali illi ingħata anke f'din l-elezzjoni fejn naħseb illi tajna risposta dwar kif għandhom isiru elezzjonijiet għal mexxej ta' partit. Iva, l-ewwel kummenti tal-mexxej Dr. Robert Abela jindikaw biċ-ċar l-għaqda sħiħa illi għandna fil-Partit Laburista. Għaqda fejn huwa biċ-ċar illi llum l-unika rebbieħ huwa il-Partit Laburista. L-unika rebbieħa huma il-membri tal-Partit Laburista, il-membri illi huma il-qalb u r-ruħ ta' dan il-partit. Jiena dejjem ngħid li dan il-partit mhuwiex magħmul minn din il-binja, iżda huwa magħmul mill-membri mit-tesserati illi ħadu sehem f'dan l-ikbar eżerċizzju demokratiku illi sar f'dan il-partit sa mill-indipendenza lil ewwel. Daqstant naħseb tajjeb li nirringrazzjaw u it-turnout li kien hemm huwa wkoll xhieda ta' kemm dan huwa partit ħaj, ta' kemm dan huwa partit illi żamm anke lill-membri attivi fih. U għaldaqstant, Iva, issa tkompli il-ħidma l-qoddim biex jitwettaq il-programm elettorali illi ħajkompli jara illi nkomplu nollu il-livell ta' ixin tan-nies, dan kollu jsir faqda sħiħa bejn il-membri tal-partit, il-grupp parlamentari u anke il-kabinet flimkien mal-Prim Ministru l-ġdid li jkun qed jieħu anke il-ġurament tal-ħatra propju nhar it-tnejn filgħodu u naħseb illi l-ewwel sinjal ta' għaqda li għandna nuru apparti il-lejla hawnhekk propju quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista huwa għada wara nofsinhar fil-Padiljun Sportiv ġewwa Raħal Ġdid fejn ingħaqdu lkoll kemm aħna biex nagħtu l-ewwel sinjali ċari ta' għaqda anke wara il-mexxej l-ġdid. Ekku, Clint, forsi rajna wkoll is-sens ta' għaqda li issa kompli tanka tixxettel fil-grupp parlamentari Laburista li issa se jkun wara l-mexxej ġdid, wara l-Prim Ministru l-ġdid, Dr. Robert Abela. Ekku propju illum għandna rebbieħ wieħed li huwa l-Partit Laburista. Aħna wedna li ser nkunu wara il-mexxej l-ġdid u hekk ser nkunu qegħdin nagħmlu anke minn għada stess, ngħid jiena mill-lejla stess. Dan huwa grupp maqut, huwa grupp kompatt, huwa grupp li ser qed jimxi issa wara il-Prim Ministru l-ġdid. U minn hawnhekk insellem liż-żewġ kontestanti għax-xogħol siwi tagħhom u nsellem però wkoll lil mijiet ta' volontiera li propju għamlu xogħol siwi sabiex kellna elezzjoni nadifa, kellna elezzjoni li anke stajna bija wkoll nagħtu anzi l-visuals li l-telespettaturi tawan. Real time, ekku, kulħadd seta' joqgħod fil-kumdita ta' daru u hawnhekk naraw ukoll professjonalità tal-Partit Laburista sabiex ukoll nassiguraw apparti biex ngħidu hekk aħbarijiet real time nassiguraw ukoll trasparenza fil-proċess kollu. U minn hawnhekk ukoll kif qal sieħbi propri Clayton naraw li din hija elezzjoni biex ngħidlek storika fejn għall-ewwel darba il-membri tal-Partit Laburista, il-membri tal-Partit Laburista kienu huma li jażlu il-mexxej. U propju din nemmen li hija xi ħaġa importanti ferm għaliex meta għandek madwar 17,000 membru li kien qiegħed jivvota f'dawn l-elezzjonijiet turnout għoli huwa propju wkoll naħseb jien anzi sampil tajjeb imbagħad mill-popolazzjoni Maltija ġenerali sabiex verament il-membri tagħna taw lil dan il-partit dak l-individwu li lest li jmexxi dan il-pajjiż, li lest li jaqgħad il dan il-pajjiż u nemmen ukoll li issa ser inkomplu mexxin il-qudiem grupp kompatt, grupp wieħed. Ekku hemmhekk qed naraw lil Dr. Robert Abela li dal-waqt se naraw f'mod dirett ħireġ miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-fatt hemmhekk qed naraw lajta ta' nies dawn huma filmati jitkellmu waħedhom. Dr. Robert Abela ta' 42 sena se jkun qed imexxi lill-Partit Laburista. Responsabilità importanti li se jidħol għaliha flimkien il-qudiem kienet it-tema tiegħu. Dr. Robert Abela ukoll se jkun il-Prim Ministru ta' Malta. Nsegwu b'mod dirett. Nkomplu nsegwu b'mod dirett dak li qed naraw b'mod dirett Dr. Robert Abela ekku fid-daħla taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista
għada propju l-lum anzi fl-4 ta' wara nofsinhar fil-padiljun sportiv ta' Raħa Ġdid natu merħba lil Dr. Robert Abela l-mexxej il-ġdid tal-Partit Laburista li se jkun anka qed isir Prim Ministru ta' Malta. Il-merħba sabiħa li qed jagħtuh in-nies qed naraw hemmhekk numru ta' fotografi u ġurnalisti jippruvaw jieħdu l-aħjar ritratt. Qed naraw b'mod dirett u Rosien, meta tara dawn il-filmati b'mod dirett li qed jaslulna, flimkien il-qudiem kienet it-tema ta' Dr. Abela, jidher li n-nies iridu wkoll kontinwità. Ekku, kontinuità ġenwina, Edward. Il-klim mhumiex biżejjed biex nesprimu is-sensazzjoni li qegħdin inħossu aħna hawnhekk. Ġifieri sensazzjoni ta' ferħ ġenwin għal dawk in-nies kollha li ħadmu qatih anka matul din il-kampanja. Kif qalu tajjeb il-kollegi tiegħi, illum dak li huwa rebbieħ huwa il-Partit Laburista. Minn hawnhekk irid insellem lill-Deputat Prim Ministru Chris Fearn kif ukoll il-mexxej il-ġdid issa tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela. Millum stess aħna kollha kemm aħna ħaninaqdu pon wieħed aqoċċa warah sabiex inkomplu nimxu l qudiem. Min għada lura n-normalità, lura għar-rutina. M'għandix dubju li ħajkun hemm min ħajjipprova ixxekkel lilna milli nkomplu nigvernaw, imma aħna fiduċjużi li flimkien mal-mexxej il-ġdid tal-Partit Laburista u l-Prim Ministru ħankunu qegħdin inkomplu nigvernaw u jekk il-bambin irid minn hawn sentejn oħra nirbħu l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Ekku, hemmhekk forsi ma nafx jekk nistgħux naraw ċertu filmati, ovvjament in-nies iridu jkunu qrib Robert Abela li huwa il-mexxej ġdid tal-Partit Laburista, dik it-bissima ta' sodisfazzjon li għamel dak kollu possibbli u issa dak huwa sodisfazzjon sabiħ ta' mexxej ġdid tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela ta' 42 sena li anka se jkun qed isir Prim Ministru ta' Malta. Robert Abela ħireġ mid-daħla taċ ċentru Nazzjonali Laburista u hemm folla kbira tistennieh barra ċentru Nazzjonali Laburista anka f'dawn il-ħinijiet sigħat bikrin ta' filgħodu daqqu is-satejn. Robert Abela, il-mexxej elett tal-Partit Laburista, in-nies barra jistennew lil Robert Abela biex jagħtuh merħba sabiħa u intom li tarawna forsi minn djarkom tistgħu wkoll tagħtu merħba sabiħa lil Robert Abela propju fl-4 ta' nofsinhar fil-padiljun sportiv ta' Raħa Ġdid. Qed naraw hemmhekk lil Robert Abela ħireġ miċ-ċentru Nazzjonali Laburista tal-Ħamrun sens ta' għaqda li tispikka fil-Partit Laburista ċert li Dr. Robert Abela se jkun qed iseddaq l-għaqda u miegħi jingħaqad is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis mill-ewwel sinjal kif kienet qed tgħid anke Rosien Kutajjar il-mexxej ġdid tal-Partit Laburista jgħid ma rebaħxu u ma tilifx persuna oħra imma rebaħ il-Partit Laburista. Dan huwa s-sens ta' dan il-Partit Laburista se jkompli xettel. M'hemmx aktar nies ta' Robert Abela jew ta' Chris Fearn. Aħna l-koll tfal tal-partit u tfal Maltin. Il-ġlieda, il-mixja saret. Żewġ kontestanti li wieħed rid jirbaħ, rebaħ Robert Abela. U dana huwa il-Prim Ministru il-ġdid ta' pajjiżna illi nemmen illi se jkun hemm kontinwità fil-ħidma tagħna. Aħna nemmnu li se jkun hemm kontinwità. Robert Abela jidher huwa il-persuna li qiegħed jidħol diġà fil-qalb tan-nies u fil-Partit Laburista m'hemmx telliefa jew rebbieħa. Fil-Partit Laburista hemm tim b'saħħtu li jrid jirbaħ il-poplu Malti u għawċi kollu. Qed naraw dawk il-filmati biex inwaqfek ftit, in-nisa ċana biex jiltaqgħu ma' Robert Abela, il-mexxej ġdid u l-Prim Ministru ġdid ta' Malta. Dan huwa meta saru l-ħinijiet fis-sigħat bikrin ta' filgħodu, in-nies qegħdin jilqgħu lill-Prim Ministru l-ġdid tagħna Robert Abela.
dan jfisser jawgura ħafna. Minn nhar it-tnejn, kull wieħed u waħda minna irridu nkunu hemmhekk biex inxamru l-kmiem u nkomplu ma' dak li ħalla l-ex Prim Ministru tagħna Joseph Muscat. Il-Prim Ministru tagħna li minn hawnhekk insellimlu Joseph Muscat illi biddel mentalità, biddel partit, biddel ħsibijiet tan-nies, naħseb dik irridu nibqgħu naħdmu fuqha u jiena ma nistax illum meta inħares lejn ġgant fil-politika li kien Dr. Joseph Muscat, imma warah ħajkonna ġgant ieħor Robert Abela. Aħna se nkunu wara kull mexxej u hekk kif issa Dr. Robert Abela huwa l-mexxej aħna se nkunu miegħek Robert. Awguri mill-qalb. Clifton Grima, segretarju parlamentari ieħor, il-kommenti tiegħek anka hekk kif qed naraw dawn il-filmati b'mod dirett in-nies, l-entużjażmu jispikka, l-entużjażmu li kellu anka Robert Abela fil-kampanja tiegħu huwa rifless ta' dak li qed naraw propju hemm barra hemmhekk. Relativament żagħżugħ ta' 42 sena se jkun anka qed imexxi lill-Partit Laburista u anka lil Malta. L-ewwel irrid nibda billi nawgura lil mexxej ġdid tal-Partit Laburista, l-ħabib tiegħi Robert, perswas li ħajkollu biċċa xogħol importanti ħafna x'jagħmel kemm għal dan il-partit u wisq aktar għal pajjiżna. Illum m'hemmx rebbieħ u m'hemmx tellif, illum rebaħ il-Partit Laburista importanti illi nżommu ġo moħħna li kellna proċess demokratiku fejn eluf ta' tesserati tal-Partit Laburista kellhom l-għażla qudiemhom ta' żewġ kandidati li kienu validi ħafna ta' kwalitajiet tajbin it-tnejn li huma u għażlu lil Dr. Abela. Dr. Abela li minn hawnhekk irid imwedu l-lealtà assoluta tiegħi u naf li titkellem anke f'isem sħabi tal-Grupp Parlamentari Laburista. Ejja naħdmu flimkien inxamru l-kmiem. Aħna għandna mandat elettorali xi wettqu l-mandat elettorali tal-elezzjoni tal-2017 li taħt it-tmexxija tal-maħbub Joseph Muscat konna ksibna maġġoranza storika għal dan il-pajjiż u allura naħseb li iva rridu ninaqdu aktar minn qatt qabel wara tmexxija tal-mexxej ġdid tagħna Dr. Abela u permezz tal-leadership tiegħu naraw li pajjiżna jkompli jikseb aktar riżultati. Dan huwa proċess illi għalkemm kien wieħed ġdid tal-Partit Laburista. Fejn allura anke l-mekkaniżmi tal-elezzjonijiet interni kellna mekkaniżmi li kienu hemmhekk armati għal ftit mijiet ta' delegati. Illum rajna kif eluf kbar ta' tesserati minn madwar Malta u Għawdex għamlu id-dmir tagħhom, għamlu l-għażla tagħhom. U jiena nemmen li daw il-proċessi demokratiċi issaħħu ħafna lill-Partit Laburista. Għatta l-punt illi jellum il-ġurnata kwalunkwe tesserat jista' jsemmi il-leħen tiegħu. Jiġifieri waqt li qabel kellek sitwazzjoni fejn bniedem ikun tesserat minħabba l-lealtà tiegħu lejn il-partit, illum il-ġurnata l-istess tesserat għandu sej importanti, għandu l-biċċa tiegħu, il-vot tiegħu dritt importanti ħafna u dan juri kredenzjali demokratiċi ta' dan il-partit. Jiena ħares il-qoddim sabiex flimkien ma' sħabi nkomplu naħdmu, nkomplu niġbru ħabel wieħed perswas illi Dr. Abela huwa mexxej tajjeb ħafna, naf illi ħajkun qed jaqgħad il-grupp parlamentari warajh u dik hija essenzjali sabiex bħala partit niġbru dan il-ħabel li tant huwa importanti sabiex naraw illi pajjiżna ikompli jikber, pajjiżna ikompli jifruwixxi. U allura ħares propju l-qudiem illi flimkien ma' Bajrin u l-pija tal-grupp parlamentari iwettqu ħidma importanti, ħidma illi tiswa taġi tal-pajjiż tagħna. Bajrin, l-element ta' karizma li għandu Robert Abela qed naraw hemmhekk irid joqgħod man-nies, irid jitkellem man-nies, jieħu ritratti anka jekk il-folla hija kbira u forsi ma jistax ilaħħa imma jagħmel ċert li jkellem lil kulħadd anka b'dik il-ħarsa b'dak il-filmati li qed naraw. Il-karizma hija kbira ta' Robert Abela u rajnija dejjem anka tul il-ħajja pubblika tiegħu issa se tkompli tissedda anka bħala mexxej għaliex se jkun anka qed imexxi dan il-partit imma anka se jkollu firxa wiesa għaliex se jkun anka il-Prim Ministru ta' Malta u allura irrid jolqot lil Maltin u l-Awċin kollha. Karizma ta' Robert hija b'saħħitha ħafna. Kienu Clifton niftakruh fi żmien li konna nipprattikaw il-qorti. Flimkien konna niltaqgħu hemmhekk, jiena dak iż-żmien daqsxejn jeżgħar minnhom avukat għadni nibda, kont imur għall-prattika, niltaqa' miegħu kont nafu diġà u minn dejjem kien dik it-tip ta' karizma mhux biss fil-ħajja politika tiegħu u fil-ħajja pubblika tiegħu iżda anke fil-ħajja privata tiegħu. U għaldaqstant jiena fiċ-ċert illi l-Partit Laburista ħajgawdi ħafna minn dik it-tip ta' karizma illi għandu Robert għaliex hija tip ta' karizma illi diġà laqtet issa lill-membri tal-partit illi votawlu bih ġarhom ta' maġġoranza tajba ħafna u issa jiena fiċ-ċert ukoll illi l-poplu Malti wawċi li ħajħobb lil Robert Abela, ħajħobb lill-familja tiegħu, ħajħobb lil Lidja, ħajħobb
Georgia May. Georgia May, illi jiena fiċ-ċert, illi bl-istess mod illi Joseph Muscat u l-familja tiegħu daħlu fiq qlub tal-Maltin Rawċin. Robert ħajidħol ukoll fiq qlub tal-Maltin Rawċin għaliex għandu dak kollu pożittiv sabiex ikun fiq qlub tal-Maltin Rawċin. U jiena konvint illi b'Robert dan il-partit ser ikompli għaddej bil-bidliet illi drajna fl-aħħar snin. Fil-bidliet bħala partit u bidliet ukoll bħala pajjiż. Jiena segwejt li Robert bħala parti minn din il-kampanja qasira li kellna fejn iż-żewġ kandidati jagħmlu il-programm elettorali tagħhom u anke dak li jixtiequ jaraw. U jiena konvint illi b'din l-għażla tal-membri illi nirrispettaw il-koll kemm aħna illi issa millum il-qudiem l-istess mod, l-istess lealtà illi kellna lejn il-Prim Ministru Joseph Muscat li sal-lum għadu Prim Ministru illi issa jkollna lejn il-mexxej il-ġdid tal-Partit Laburista Robert Abela u dak illi issa fil-jiem li ġejjin jinħatar ukoll uffiċjalment bħala Prim Ministru u jingħata il-ġurament bħala Prim Ministru illi mbagħad jibda jmexxi dan il-pajjiż. Jiena konvint li triq tajba ta' suċċessi illi bdejna fl-aħħar snin mhux se tiqafgħu. Jiena konvint li s-suċċessi il-Malta tal-A+, il-Malta tar-rebħiet, il-Partit Laburista tar-rebħiet mux ta' nifqaw. L-10 rebħiet ma weqfux ma l-aħħar elezzjoni tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsill Lokali. Ħajkun hemm 11 waħda, ħajkun hemm 12 waħda, ħanibqgħu għaddejjin. Għaliex il-Partit Laburista ser ikompli jinbidel u ser ikompli jibdel il dan il-pajjiż. Taħt it-tmexxija ta' Robert Abela illi millum għandu l-lealtà assoluta tagħna kollha, nista' nitkellem anke bħala web tal-Grupp Parlamentari Laburista, illi millum il-qudiem ma' qudin wara l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela kull wieħed u waħda minna noffru il-lealtà assoluta tagħna għaliex għandna l-imħabba tagħna kbira lejn il-Partit Laburista, għandna mħabba kbira lejn il-pajjiż u nixtiequ inkomplu għaddejjin bil-ġid, bis-suċċessi u b'dak kollu li rajna fl-aħħar snin fisem Malta u fisem il-Partit Laburista illi nixtiequ nkomplu għaddejjin. U jiena konvint illi ħajkonna triq ta' konwità, ħajsiru l-bidliet illi hemm bżonn, ħadd met jgħid illi ma hemm bżonn isiru l-bidliet u jiena konvint li taħt it-tmexxija ta' Robert Abela ħanieħdu dawk id-deċiżjonijiet, ħanamlu dak it-tibdil, ħankomplu nġibu s-suċċessi u ħanibqgħu Partit Laburista rebbieħ. Elix Aġu Saliba, membru parlamentari Ewropew fisem il-Partit Laburista, konnet nitkellmu qabel kien hemm ir-riżultat kien magħruf, issa nistgħu nitkellmu wkoll Robert Abela, konnet nirreferu għal karizma li għandu dan relativament żagħżugħ fil-politika, ġielet fil-Parlament fl-2017, il-viżjoni tiegħu diġà urija anka fil-kampanja pożittiva li kellu u qed naraw hemmhekk dawk il-filmati li kienu diretti minn ġewwa minn barra, anzi. Il-Ċentru Nazzjonali Laburista Robert Abela huwa persuna oħra li jiġbed il-follow l-wareħ u anka nistennew li propju fl-4 ta' nofsinhar ġewwa il-Padiljon Sportiv tal-Ħaġi se jiġbed lin-nies għaliex għandu l-pożittività, għandu l-karizma li jiġbed lin-nies u jwassal viżjoni ta' kontinwità fl-imkien il-qudiem. Dak kien it-tema tiegħu. Robert Abela naħseb matul din il-kampanja elettorali sera l-qlub ta' ħafna Maltin u Għawċin. Issa il-poplu Malti u Għawċi, it-tesserati tal-Partit Laburista taw il-verdet tagħhom iddeċidew f'eżerċizzju demokratiku illi Robert Abela ikompli jmexxi lill-Partit Laburista l-qudiem, ikompli jmexxi lil pajjiżna l-qudiem. U minn għada jiena dawk il-persentaġġi ta' 57%, 60% minn għada iridu jiġu kollha kemm huma 100%. Kull min huwa Laburist għada, kull min għandu għal qalbu l-Partit Laburista, kull min għandu għal qalbu lil pajjiżna, għada għandu jingħaqad b'lealtà wara il-Prim Ministru l-ġdid wara Robert Abela. Robert Abela matul din il-kampanja kien ċar illi huwa ser ikompli miexi fuq il-prinċipi li lienna jagħmluna tant kburin, fuq il-prinċipi soċjal-demokratiċi, fuq il-prinċipi li ngħinu nkunu hemmhekk għall-iktar persuni batuti, vulnerabbli fis-soċjetà tagħna. U għalhekk il-prinċipji tiegħu huma il-bażi tal-Partit Laburista. U għalhekk huwa importanti issa din l-għaqda illi nibbet fina Joseph Muscat, li zera fina Joseph Muscat. Issa importanti li nżommuha ħajja, nibqgħu maqudin fl-imkien bħala partit kif ninsab ċert illi ser nagħmlu. Nirringrazzjaw ukoll il-Chris Fern illi kien ukoll wieħed mill-kontestanti, huwa persuna validissima għal dal-partit u ninsab ċert illi għal Prim Ministru l-ġdid Robert Abela kull persuna f'dan il-partit, kull persuna f'dan il-moviment huwa validu bekk biss nistgħu nibqgħu nirbħu. Għalhekk l-appell tiegħi huwa wieħed.
kienet x'kienet l-opinjoni tagħkom minn għada aħna l-koll wara l-Prim Ministru l-ġdid, wara l-Prim Ministru Robert Abela. Jiena ċertament nirringrazzjak ħafna Elix, nirringrazzja lilkom it-telespettaturi li kontu magħna u segwejtu mill-qrib din ix-xandira. Din ix-xandira ma kienx tkun possibbli mingħajr il-kontribut tal-ħaddiema kollha ta' One, nixtieq nirringrazzjahom kollha il-ħaddiema ta' One, nibża nsemmi xi ħadd, nirringrazzja wkoll il-kollegi tiegħi ta' One News mill-aħbarijiet, mill-Kamra tal-Aħbarijiet ta' One li wkoll ħadmet biex twaslilkom l-aħħar żviluppi brabta ma' din l-elezzjoni għal mexxej tal-Partit Laburista. Malta ħajkollha Prim Ministru ġdid. Il-Partit Laburista għandu mexxej ġdid, Robert Abela ta' 42 sena, avukat minħal qormi, se jkun qed imexxi il-Partit Laburista għal dan iż-żmien li ġej, se jkun qed jinħatar Prim Ministru ta' Malta l-14 il-Prim Ministru fl-4 ta' ora nofsinhar raħa ġdid fil-padiljun sportiv biex nagħtu merħba sabiħa lil Robert Abela li issa se jkun qed imexxi mhux biss lill-partit imma anka lil pajjiżna. Nfakkarkom ukoll li One se jkompli għaddej b'xandiriet speċjali propju anka filgħodu fit-8 ta' filgħodu analiżi ta' dak kollu li rajna matul dawn l-aħħar sigħat il-programm Paper Scan li se jibqa' għaddej san-nofsija, jiġifieri mhux sal-10 bħas-soltu ma mit-8 ta' filgħodu san-nofsija biex janalizza iktar ta' dak kollu l-iżviluppi li rajna propju illum, l-iżviluppi li raw li Robert Abela isir il-mexxej tal-Partit Laburista li eventwalment anka se jkun qed isir Prim Ministru ta' Malta. Il-lejl it-tajjeb.